hoje a direto. Da sessão de seguir, foste facto ao fé. Mela, tlaqna. Merba għal-episodju ieħor tal-podcast illum għandna lill-ħabib tiegħi Sean Buħaġġar. Sean huwa beda bħala attur direttur illum il-ġurnata huwa direttur artistiku tal-Kumpanija Teatrali Nazzjonali ta' Malta li tissejjaħ Teatru Malta. Aktar minn hekk inti għamilt ukoll ħabta tid-deriġi televiżjoni, għamilt serataron. Ajj, serataron, kont għamilt xi affarijiet oħra. Mhux fuq dak il-level ta' programmar le, ġifieri mbagħad prodotti tipo adverts u hekk, mhux televiżjoni. Nitlu fihom ukoll. Aktar minn hekk inti ukoll bħali papa. Iva. Ta' tifla. Ta' tifla, ta' ċikka. Ta' ċikka. Qabli fhem b'xi mod jitlu fil-konverzazzjoni wkoll. Qabel ma nibdew nixtieq nirringrazzja. Illum b'differenza aħna nirringrazzja l-ewwel lir-Rek Media li huwa l-post fej dan il-podcast isir. Rek Media huwa l-ekwivalenti tal-basket ta' Mary Poppins mal-Media Maltija u letteralment naħseb bħal m'għandu ngħid issib assolutament kollox ir-Rek Media. Vera. U anke dak li taħseb li m'għandek bżonn Mark jarfek li Mark jiġi mbagħad Mary Poppins biex ta' to a degree. Li taħseb li forsi m'għandekx bżonn Mark jarfek li jisma' b'na iktar impenn u b'na iktar ħsieb biex ta' kull meta niġi hawn letteralment Mark jara kif ħajtejjeb dejjem l-esperjenza kemm tiegħi kemm tal-mistieden u kemm il-prodott finali għal daqstant jekk qed tfittxu studio ta' għal kull xorta ta' xogħol. Meta tidħol il-media rec room kif inhi? Rec Room Media xi ħaġa hekk insomma ħajkun hemm il-link l-ismijiet m'iniex granke, però Rec Room Media jew x'ismu l-post huwa fantastiku. Mela, aktar minn hekk nixtieq nagħti ħajr ukoll lill-sponsors li jagħmlu dal-podcast possibbli u dik mhijiex eżaġerazzjoni, ħajr għal daqstant lil Browns Seamless, l-EMS, Derek Meets, Free Hour, grazzi l-Manux fil-break ħanifqgħu kaxxa Manux. Inti smajt li bdejt il-ġim dal-axħar inti? Inti ċekel. Jena investigative journey. Jena hija mbagħad ngħidlek, hija fissat, imma hija ġalni. Għandek ħutek inti? Ej, għandi tnej. Ikbar minnek? Le, jena kbir. Inti kbir. Imma hija personal trainer kien ma' wrestling team ta' Malta hekk tipo ilu ġim minndu kellu. Wrestling lotta greko-romana. Issa waqgħet. Imma ġifieri, jiena forsi n-nisa naħdih, imma. U kif sejjer? Nitlu fija wkoll. Mela, aktar minn hekk ovvjament Hire Electronics, il-Garmin Lee Cabs, il-Franks kif ukoll lill-Kutriko. Mela, ejja, ta' bil-ħaq. Illum ukoll għandna ħut mill-patruni magħna jekk tixtiequ tinaqdu ma' din il-komunità li qed tikber letteralment kull jum, kull ma tagħmlu tagħmlu qed titlu patreon.com/John Mallija, apart li taraw l-episodju bosta jiem qabel ma joħroġ, ukoll għandkom l-opportunità li tiġu sawwek tinaqdu magħna hekk hawn naqra ta' kazin ħafif spiex ta' jew forsi mhux daqshekk ħafif. U hemm ħafna benefiċċji oħrajn, ħanibdew nagħmlu laqgħat bejnietna, ħanħorġu flimkien, hemm ħafna affarijiet spiex hemm ħafna tiers li jiġu naħseb saffi bil-Malti differenti li wieħed jista' jidħol fihom u għal daqstant insomma inħeġġikom għax huwa żgur li mingħajr l-appoġġ kemm tal-sponsors u kemm tal-patruni tagħna dan il-podcast la jista jisir u la jista jkompli jitjib bil-mod li jiet jagħmel. Għal daqstant patreon.com/John Mallija, like, subscribe, eccetera, eccetera, din fuq l-Instagram, il-Facebook. Mela, Sean, kifin, bro? Alright, alright. Ħad gost kif vera, kif għajtuni u vera onorat la unni siħarsu. Imma għaw vibe tajba u għallura għandi vibe tajba u koll. Għaxin ma konċa t-istenna u udjenza? Le, ma konċ. Eħdi xaħġa li. Sal-udjenza mdorri bi. Zgħax inti għattur? Inti bdejt bħala għattur, le? Għemmi fis-settur kulturali, s-sattajt bdejt bħala għattur. Bħalma jena jdu kifini, jibda kulħat kważi, ġiviri l-ewwel konti tkun fuq il-palku. Nmissijaħ ta' nkun fuq il-palku, imma mbagħad iktar ħaddit id-direzzjoni. Imma, bdejt bħala tur. U ġibdek lej il-palk?
Ma naħsibx li ma stajx ma nagħmlux, f'sens ta' nħoss li l-lum il-ġurnata looking back hija neċessità ħafna nies ħafna affarijiet ġew b'kombinazzjoni, imma ultimately naħseb li kont se nispiċċa hemmhekk, fis-sens mindu kont żgħir kelli forsi fuq, niftakar waħda mistewma ġo ħinben li stafatni Scrooge. U minn dejjem kont, inħobbu ħafna l-park, kien tieni xi ħaġa li ma kont inħoss imkien aktar. U iktar mill-li ġibda kien isu bżonn, dal-bżonn li nkun meta kont żgħir kont inħobb pjaċir ħafna. Ġi ressibt il-psikoloġija tagħha minn fejn hi biex dal-bżonn għax inti tisseħlu bżonn ħtieġa li tinterpreta karattri li mhumiex xogħol buħaġar ta' kuljum. Minn fejn taħseb tiġi dik li tixtieq tesplora. Ifimni, il-teatru di per se huwa l-arti li inti tagħmel xi ħaġa li mhux vera fis-sens ta' fl-aħħar mill-aħħar jekk għandek tiddefinixxiha jew ma tiddefinixxinix fis-sens jinħob l-definixxi billi tara x'miex, miex il-verità. Jiġifieri tik ċans tikdeb u tkun affarijiet li forsi tixtieq tkun ma tistax tkun. Eħe. Però t-teatru, ifimni. Meta titkellem fuq teatru ma tistax titkellem fuq dal-affarijiet biss, għax imbagħad hemm teatru li m'għandux karattri li minn xejn, li m'hemm bżonn tkun xejn li jarfu n-nies. Allura mhux dak biss il-bżonn, meta qed ngħid il-bżonn to perform, to ikollok dak il-feeling. Et niftakar f'ħabib tiegħi Pino Scicluna li jaħfu l-lumiet kien ispirazzjoni kbira li kien jgħid li jagħmel it-teatru biex jgħid lid-dinja li io sono qua. U vera, dik baqgħet miegħi fis-sens li kien hemm it-teatru huwa mod kif tgħid kif inti tkun hemm. Mhux għax imbagħad taqbad sezzjoni minnu li tgħid orejt tagħmel ħafna karattri se tkun qattil se tkun li trid. Ġi mhux dak l-element. Mhux dak l-element. Xej jew mhux dak l-element biss. Biex toġbok l-esperjenza li tidħol f'żarbun ħaddieħor u tgħix ħajja spiex għal dawk il-ġimgħat li tkun qed tipprepara għall-plejer, whatever, li qed tkun ħaddieħor dik toġbok. Naħseb toġob il kulħadd l-immaġinazzjoni hija mod kif ngħixu l-ħajja aħna aħna. Jiena nemmen lill-bniedem jgħid. Ħalas eqna aktar viċi l-mike. Tistgħu kif titmen tista' tiġbed il-mike. Alright, alright. Sorry, xadni ġdida. Kont ngħidlek li jiena nemmen x'nemmen. Il-bniedem di per se jimmaġina l-ħin kollu. Aħna ngħixu l-ħajja għax nimmaġinaw affarijiet li ħanamlu li nistgħu nagħmlu li minn għalina li fil-verità probabbli in the grand scheme of things dawn huma differenti ħafna. Ġifieri differenti ħafna mill-bniedem għal ieħor? Le, minn dak li naħsbu li huma. Ġifieri inti timmaġina li inti qed tħossok tajjeb, fis-sens qed tgħid jiena nħossni tajjeb, ma mhux neċessarjament qiegħed tħossok tajjeb, ma qed timmaġina li tħossok tajjeb. Din għamlu għall-ħin kollu. U nemmen li fit-teatru kull ma tagħmel huwa illi tiġi fiżika l-ħaġa, ġifieri qed tikkrea xi ħaġa, timmaġina xi ħaġa u tikkrea. Imma dak il-pjaċir għax inti minn hemm tlaqna li semmejt li dak huwa pjaċir fit-teatru li inti qed tagħmel ħafna karattri. Jew li inti qed tkun affarijiet li minnx. Naħseb li huwa qiegħed fil-ħajja dak u ġibu fuq il-palk, ġifieri eħe. Nieħu pjaċir, palma jieħu pjaċir imma tul fuq film probabbli għamel ukoll karattru li ma. Fis-sens miex naħseb xi ħaġa tat-teatru biss dik. Di l-ħtieġa li qed tgħid inti li tkun affarijiet oħra miex xi ħaġa tat-teatru biss, ja. Tista' tkun tal-kittieb. Li l-kittieb qiegħed jikteb bieħġu rasu qed ikun affarijiet oħra. Ġifieri naħseb illi ma nix. U taħseb li wkoll hija x-xewqa ta' bniedem li mhux parteċipi fl-arti wkoll li jkun affarijiet oħra għajr dak il-bniedem li huwa. Ija, ija. Jiena naħseb illi l-bniedem jagħmilha ħafna li jgħid isma' jien nixtieq nagħmel hekk, nixtieq inkun dak, issa kieku kont hekk. Il-ħin kollu jimmaġina le l-bniedem ma jmaġinax, naħseb ma jibqax bniedem f'sens ta' hija xewqa biex nispondi fil-qosor ta' kulħadd naħseb. Mhux neċessarjament li tkun affarijiet oħra li tagħmel affarijiet oħra ma li inti qed timmaġina l-ħin kollu senarji differenti inti bniedem differenti. Le naqbel qed fakkarni fuq meta kont mort noqgħod l-Ingilterra. U l-Ingilterra s-soċjetà hija differenti ħafna minn dik Maltija. Wan l-Ingilterra ma kien jafna ħadd, allura sejt inkun assolutament dak kollu l-irrid, jiġifieri Julian Kaħriġ fil-pubbliku pereżempju bil-biz b'xi libsa.
biex nara x-reazzjoni saniħu, saw Malta zgur li mandiċ il-gatz namela. Imma kont mur fuq bus stops, per eżempju, li bes lipsa u naqbat nirrepja li l-xaħat li ma nafx, per eżempju. biex nara, biex kont etnejx esistenza differenti metati u l-Ingilterra sempliciment jasbu li forsi inti naqra nies mill-fakultà ta' innaf tal-intelligenza jew ta' sens. U ħallu ktejx. U aktar minn hekk ukoll u speċi naħseb pereżempju meta kont żgħir kelli xewqa enormi li nkun wrestler. Sewwa. Bħal hija. Ma hook Greco-Roman wrestling. Olympic wrestling, eżatt, lej li mhux mhux Olympic wrestling. Tal-WWE. Jinka li eroj, Hulk Hogan, kienu ħobbu ħafna. Konna naraw ħafna, jena u hija. Ġifieri niftakru żmien Undertaker, The Rock, Kane, kienna l-video games tagħhom. It was a thing għalija u li hija. Dik terġa' l-ġenerazzjoni ta' wara. Dak teatru, eh? Teċajtu x-teatru, dak għalija u għed mill-iktar forum ta' teatri, ta' teatru. Mux u jħana l-ek importanti, ta' ma' naħseb jiena vera għallimni kif tibni t-tensjoni, per eżempju. Mux anka li, jiena l-sport ta' niħafna, ġvijan ktar anka l-karriera tijek kif dirġejtu, barra l-sport kont involut fih. Imma nemmen li il-teatru jgħat fħajjit niħafni ktar mill-nasbu, teatru mux bist mur tara, teatru anka mur knisja, knisja teatru. Ritual u għateatru, ma nembed għateatru f-sensa. Ġifiri, mek wrestling, dak it-tip ta' wrestling, u għateatru par excellence, ġifiri għalija. Għanna, ftaħt li xierba b-bim f-daqqa, ma inti l-ewel għat li inti xtaqt kun saċerdot. Ija, għat li kek, vera, ma kelli 12. Ġifiri, ma staqt, meta kont żgħir, kont abbati, kont prefett, ommi tħobb. Prefett xiġi. Prefett tal-abbatini, ja, uġivir tkun. Il-supervisor ta' il-foreman. I mean, għara ċertu żmien issir prefett. Allora, tajda. By seniority. Le, biex najd li kħiġvi kem kont ġol, ġoddi d-dinja. Partner dell'ekosistema. Ekosistema, konna morna nuqodu buġibba, u kien għamil knisja ġdida, insomma, u konna partner mill-għol abbatini, un bat mort mal-grupp vokazzjonali. Ma ma konċa għadni, ġviri naf il-dinja. Ta' nisa ma konċa ġviri kienet. Imma dak iż-żmien kont nirraġuna, kont ngħid isma' ma jekk di l-istorja ta' Ġesu alla u hekk hija vera, ovvjament. Kif mhux kulħadd assist? Bil-fors. Jekk alla huwa l-perfezzjoni l-iktar ħaġa qrib il-perfezzjoni huwa assist. Eżatt, ġifieri kien hemm dik ukoll. Imma minn hemmhekk ħadd ħafna. Fej jidħol it-teatru, ritual, eżempju kemm id-deriġina, hemm ċertu repetizzjoni li l-bniedem iħobb ir-rutina nuża ħafna fid-direzzjoni u anka stil ta' teatru li ġobli li l-films li joġbu li jużawha ħafna. Ġifieri ritual naħseb li huwa importanti ħafna fil-ħajja tal-bniedem b'xi mod illi jagħti sens il-kaos li fil-verità qiegħed hemm barra. Ġifieri meta tirritwalizza xi ħaġa meta tagħmel rutina. Et tamen sens mil-kaos, fl-ħam l-ħar, kella kollox ma jemen sensu. U kif t-applika di fil-naqbel mejok speċa li l-bnidem għandu bżon ċertu għamon ta' patterns in kella jitlef moħħu għax tantem possibilta li fil-verita l-univers huwa kaos u speċa taħna niddistillaw f-xi xorta ta' ritual. Pero, il-ritual kif t-applikaħ fil-direzzjoni? L-għal netti fim dim xaġa t-nejti jena ta' għal għabballa filos fil-sens li aħna naraw il-niprufaw nsibu sens patterns fil-kaos. Issa fil-direzzjoni, jow naħseb illi in a lot of works of art teżisti dil-ħagġa li niprufaw noħolqu ritual ġox qed jaraw in-nies, jiġifieri li inti qed toħodhom f'ritwal. Se jien iktar nħobb din l-idea tal-repetizzjoni li inti qed tara xi ħaġa, allura għandek dal-beat. Se xiena l-iktar ħaġa importanti għalija meta niddariġi hija t-tempo fit-teatru. Jiġifieri t-tempo mhux neċessarjament it-tempo mużikali fis-sens ir-ritmu orej ta' kulxejn hawnhekk, imma li inti qed tara xi ħaġa tisma' u terġa tara anke estetikament jekk hemm bżonn jew qed titfakrek. Dawk l-affarijiet naħseb illi ġalu l-udjenza hemm xi ħaġa aktar illi tikklikja li l-imbattejn l-empatija jew l-istorja x'qed tara. Ovvjament di ġeneralizzazzjoni kbira ġifier kull xogħol huwa hemm xogħol għandu iktar repetizzjoni, hemm xogħol għandu inqas, jiena fetamiltow eżempju żejt ħafna repetizzjoni, ma għalax kienet fuq l-verfriġieri li
fil-fema tiegħi kien bniedem repetitiv immens, kellu rutina vera ċara. Allura dik ritta tkun aktar. Jekk jien naf għamilt play fuq il-boxing użajta fil-fatt li anka fil-boxing hemm ċertu rounds, ir-rutina u dal-affarijiet. Għalija repetizzjoni u rutina hija għodda jew parti mill-istil għax jiena nemmen li kull direttur tfisser tkun direttur tajjeb jekk ħafna, jekk tista' tara erba' plejs ta' xi ħadd u tgħid naħseb dawk. Jien dawk laqgħa direttorjali anke tal-films, film ta' flidak ta' Aronofsky, ta' flidak ta' Nolan, ta' flidak ta' Tarantino, ta' flidak ta' Costa Rica. Fis-sens ta' illi inti tista' taraħ. Issa jiġri mhux qed ngħid li f'kull direzzjoni għandu jkun hemm din repetizzjoni din rutina biex nagħmluha xar. Imma jien nuża ħafna. Li kollok dat-timbru li kollu pereżempju Tarantino dejjem daw is-set pieces vera twal u komplessi pereżempju. Eżempju, jo ifhimni mhux again mhux fil-film biss anke fil-kotba, jekk inti għandek Virginia Woolf taqra ktieb tgħid jew dda bħal Virginia Woolf, jew tiddaf ta' Virginia Woolf, għax għandha l-istil ta' Virginia Woolf. Inti sibtu leħnek ta' direttur? Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Domt ħafna biex nsibu. Naħseb il-lum, naħseb il-nħosni kom dunajt il-li sibċa ħaġa. Ma nafx sibċ leħni. Imma xi ħaġa sibt, jiġifieri llum qiegħed inkun ħafna iktar. Kien hemm ħabib tiegħi attur qalli li kont kalm mhux għal li ħanajt imma x'kelli t-tifla u bidlitni. Imma nħossni ħafna iktar naf fejn sejjer fis-sens eħe naħseb li sibt xi ħaġa. Ħafna iktar orjentat u tik ħafna konfidenza u jisu tkun taf naħseb jiena meta l-ewwel bdejt tagħmel dak sejjes. U jisu ikun hemm momenti meta tkun qed toħloq li jisu the penny drops and you can feel it tħossa f'ġismek tħossa nagħmel l-analogija ma' l-isport taf kif inti mbagħad wara ċertu żmien plejer jaf li jekk jixxutja hekk jaf li għandu dik is-sieq tajba u dik l-angle tajba u li they develop a style u naħseb li tħossa kif tgħid. U kif sibtu leħnek? B'ħafna żbalji. Ħafna affarijiet illi forsi oċbunin għaz meta tarom u tajt dikonna mela motiħor dik ħadmet tibda tara xħadem meta tajt xħadem fl-art u fil-teatru diffiċ għax ħadem għal-min ħadem għalik, ħadem għall-atturi u ħadem għall-udjenza so hija diffiċ l-immens un bat tibda tipriorizza dak il-bilanċ li hija dejjem importanti ħafna ġifieri l-udjenza, l-attur, l-direttur jiena dejjem nagħmel li xogħol id-direttur huwa iktar li jagħti milli jikkontrolla fis-sens ta' li jagħti xi ħaġa. Ma tantx naqbel ma l-idea li d-direttur huwa tajjeb jekk ma tafx li hemm direttura u min jirraġuna hekk. Ma tantx naqbel ma ħajjina, fis-sens id-direttura li idea of the other importanti ħafna fix-xogħol u jrid jagħti xi ħaġa fl-aħħar mill-aħħar hekk qiegħed hemm. Imma sibta billi għamilt affarijiet li ħassejt li ma ħadmux naħseb. U x'kienu dawn l-affarijiet li ħassejt x'kienu dawn l-iżbalji li kienu ta' talima. Kemm mint piki tidnajn l-iżbalji. L-iżbalji x'kienu? Ifimni ġieli eżempju tilab għal jiena meta kont żgħir kont forsi jiena joġobni l-ispettaklu, jiena t-teatru tiegħi mhuwiex it-teatru li jrid ikun bħal ħajja normali jew jimita l-ħajja normali realist, jiena t-teatru tiegħi huwa maġija fis-sens tal-li nemmen illi meta ngħid teatru tiegħi Madonna. Kif nara teatru jiena jrid ikun larger than life, jrid ikun għandu xi ħaġa illi fid-dinja m'intix tara. Xi daqiet biex tipprovoke the emotion forsi teżaġra, allura mbagħad tibda kważi tiġi melodramatic. Dak il-bilanċ huwa importanti. Mhux biss f'dak il-moment illi fil-play kollha jew fil-biċċa xogħol tal-arti, sekandek pittura u tfajt ħafna aħmar f'daqqa. Allura fottejta, għandek tibqa' tħares lejl aħmar jekk inti rid, jekk ma ridtx dak il-focus fuq l-aħmar. Ma nafx kif nispjega l-iżbalji sew ta', ġifieri dan wieħed minnhom imma dik li dak il-bilanċ dejjem kien diffiċli ħafna. L-ieħor kien l-iskjavitu lejn l-iskript. Ġifieri għamilt fil-bidu hekk kont peress li ħafna drabi aħna nitilqu mill-idea li l-kelma kienet l-ewwel kien hemm il-verb, l-ewwel kien hemm naħseb li għamilt ħafna żbalji fejn ħallejt l-iskript jikmanda naqra wisq u iktar ma
iktar ma kbirt fit-teatru, għax l-għadam artistiċi anke film u television xorta jibqgħu t-teatru għalija, iktar indunajt kemm huwa kollaborattiv. F'teatru llum il-ġurnata jiena ma nemminx li t-teatru jista' jsir bej li kittib jikteb u mbagħad itiha lid-direttur u mbagħad tlamel għall-attur. Imma huwa proċess kollaborattiv llum il-ġurnata titkellem ma' tim ta' nies u inti tibda tagħżel l-aħjar sistemi. Naħseb wieħed mill-iżbal li għamilt fil-bidu huwa din li hekk fl-iskript hemm miktub hekk u dan tipprova kemm jista' jkun tara. Din ir-riġidità. Ġifieri llum il-ġurnata l-kittieba li jaħdmu miegħek huma wkoll involuti fil-proċess wara li jtuk l-iskript. Iva, idealment jekk it-time frames jippermettu jkunu anke fil-kamra. Ġifi ħafna teatru mhux miegħi biss. Fil-kamra fir-rehearsal room. Fir-rehearsal room. Fid-dinja llum ħafna teatru. Jgħidu isma mela ħana mela R&D period u inti titħol fil-kamra u hemm il-kittieb, hemm id-direttur diġà, hemm il-kompożitur li qed jikteb il-mużika waqt li daħadu qed jikteb l-iskript jew inkella ġast qed tiddiskuti l-istorja hemmhekk, imma eħe dak huwa s-saħħa tat-teatru li huwa estremament kollaborattiv. Jiġri għalhekk Oscar Wilde li it's the purest of all art forms. U għalhekk nemmen li it's the purest of all art forms għax ma jistax jagħmilha persuna waħdu. Jiġifieri fejn l-arti hija espressjoni fejn jiena nemmen li kulħadd jista' jesprimi ruħu. Mbagħad hemm kulħadd jista' jesprimi ruħu, ġifieri sa ċertu punt kulħadd jista' jagħmel l-arti, imma tat-teatru ma tistax tagħmlu waħdek. Trid tkun udjenza, trid tkollok l-udjenza fis-sens at the purest level, the purest level trid tkollok l-udjenza biex jeżisti. Issa fil-proċess hemm l-abritijiet li inti ħodot titrenja waħdek u tagħmlu u mbagħad tieħ l-udjenza, però ma naħsibx li dak jirriżulta fit-teatru tajjeb. U l-ewwel semmejt jekk time permitting għad. Time frame permitting. Time frame permitting. Kemm hi biex jiena nħoss li l-aqwa arti ssir fuq medda ta' żmien pjuttost twila, spex ta' isu hemm proċess ta' distillazzjoni li l-ħin biss jippermettilek. Bil-mod kif naħdmu l-arti għaw Malta, kif naħdmu teatru per eżempju għaw Malta. L-għonet ma fxtaqbilx ma dak l-statement. U t-rinet il-teatru kif jienħadem għaw Malta jippermettilek bizzejed ħin biex inti xogħolok it-tejbu sal-massimu li jista' jkun. Insa l-flus. Ħanibda bl-ewwel waħda, fis-sens nista' nifhem għalfejn qed tgħid li hekk ta' bħal kollox iktar m'għandek ħin fuq xi ħaġa jekk inti anke qed tixkatla njama, iktar ma ddum tixkatla u ddum tilab magħha ġibha probably isbaħ mill-li xkatlajta ta' malaj. Jiġifieri l-ħin importanti immens. Però hija ġeneralizzazzjoni li tgħid l-aqwa arti għandha bżonn ħafna ħin, f'sens ta' inti għandek diretturi anke fuq filmek taqbad film għandek diretturi li jieħdulek mal- Kubrick kien famuż, kien jieħu design take xi daqiet ma kien iqażżess l-atturi, fimt? Imma mart għandek diretturi li anzi vera jkunu economical fuq in-number of takes. Minu smajt il-Rowland Joffi jew jgħid li kemm joqgħod attent ħalli ma jaħraqhomx. Biex tibqa' friska. Eżatt, jiġifieri ġeneralizzazzjoni li tajt iktar ma jkolli ħin, tajjeb il-ħin u dejjem huwa għodda sabiħa. Issa biex nmur għattini domanda, kemm taħseb li għandna ħin biex nagħmlu teatru tajjeb? Jo arti tajba, għax naħseb. Jibqa' fuq it-teatru, biex l-linja tiegħek. Imma naħseb illi fis-settur professjonali, għax hemm is-settur amatorjali, hemm is-settur professjonali, hemm is-settur semi-professjonali. Malta hija mħalta ħafna ġimgħi għandek atturi tajbin immens li huma amatorjali fis-sens ta' jagħmlu wara x-xogħol. Allura l-ħin huwa limitat. Naħseb li fis-settur professjonali dik it improved. Ġifek taqbad eżempju t-teatru nazzjonali llum il-ġurnata qed nagħmlu R&D. Issa fuq play li ħat inħadem is-sena d-dieħla. Qed nagħmlu readings ta' play li issa ħat inħadem is-sena d-dieħla. Jiġri għandek draft tal-iskript? Eżatt, ikollok draft tal-iskript tagħmel reading u mbagħad tarġa' ta'. Meta tasal sa reading? Work for se we're going to geek out nara. Meta tasal sa reading, kemm il-draft ikun sar? Mhux dejjem l-istess, imma and I do that three is a three jekk before. Biex tkollok rehearsal draft li tagħmel tret readings hija luxury. Naħseb illi huwa proċess aħjar milli kieku tagħmel inqas, imma mbagħad ġieli jkollok illi kif qed ngħidlek illi l-kittieb jarġa' jidħol fil-kamra mal-atturi joqgħod jikteb. Issa
biex nirrispondi l-domanda, fid-dinja professjonali il-problema wkoll hija il-ħin viżavi l-flus, kemm qed taħal flus minna. U dinja realtà li qed tinbidel ħafna Malta, fis-sens u hemm dil-frustrazzjoni nara bejn ħafna artisti ta' dawk ta' daqsi jew ikbar minni li bdew jagħmlu teatru biss għax huma għax kif qed hija neċessità allura u hija di għamil ta' bxej u hija di dom taktar u hija jiena qatt ma qatt noqgħod nara kemm nagħmel sigħat. Rehearsing. Imma dik qed tinbidel illum il-ġurnata artisti żgħar u hekk hemm bżonn li jagħmluha għax imbagħad iridu jaraw kemm qed jaqalgħu biex jaraw kif x'ħajmlu xi ħaġa oħra biex jaqalgħu biżejjed u tikkrea din qisu cognitive dissonance fl-artist. Jiena fl-artist jew fl-artist innifsu, fl-individu. Ġifieri jiena ħankompli naħdem biex di tiġi aħjar, jew isma' jiena qed nitħallas daqshekk għandi ħin. Ġifieri din id-domanda tal-ħin hija interessanti ħafna. Veri iktar ma jkollok ħin aħjar, imma jekk inti qed tieħu dik il-fi. Dik il-fiq qed tagħmel. U dik nara f'ħafna u kull artist hija deċiżjoni personali immens. Ġifieri qed nitkellmu anke fuq l-istil ta' artisti li tara. Ġifieri inti jkollok artist li jgħidlek x'bini jien nippreferi mmur naħdem sal-ħamsa, nagħmel l-affarijiet tiegħi u nagħmel l-arti għax irrid. Ġifieri kellek anke li nisaw jitkellmu fuq dik il-naf kellek artisti Kafka kien hekk le kien jiddejjaq fl-uffiċċju ħabba dak id-dwejja. Kien jikteb il-ċismu. Umbagħad ikollok artisti li jgħidu lek lej, jiena rrid naħdem u nagħmel l-arti tiegħi, rrid nagħmel flus mill-arti tiegħi. Naf, Picasso hekk imma dawk l-istil ta' artisti. So dik hija naħseb dejjem deċiżjoni vera personali tal-artist kif juża l-ħin viżavi l-arti tiegħu. U naħseb ukoll tiġi naqra ma' mill-artist li jagħżel x'aqgħet tip ta' proġett li jagħżel. Naħseb li possibilment tista tagħmel l-arti bħala professjoni nasib anke u Malta, naħseb imma mbagħad biex ikun hemm proġetti fejn tgħid eħed da ma jinteressanix kemm ħanedfa' ħin fih, ma jinteressanix kemm ħanagħmel flus, l-aqwa li qed nikkolabora ma' nies li ħajtejbuni, dal-iskript vera nemmen fih u naħseb li ħajoħroġ ċertu dimensjoni, mbagħad ikun hemm affarijiet jinnaf. Riklam, u tajta ħeda għandi ħames sigħat, jien tajtu ħames sigħat il-fijiet għal-ħames sigħat, ma l-għal ħames sigħat jiena barra. Naqbel ħafna u hija kifat, deċiżjoni personali ħafna tal-artist. Ġifieri, fl-ħarmel ħar, kemm hemm qalbek fija, kemm temmen fija, ġifieri hemm mod kbir ta' riskju wkoll. Ġifieri tal-artisti li jgħidulek fuq dal-iskript għattajt balla ħin għax nemmen illi dan hemm ċans jagħmel suċċess. Allura hemm dar riskju li qed jieħu li jaf ma jsirx ta' suċċess. Imbagħad hemm affarijiet li kif qed tgħid inti tkun vera strik tgħid dajja ħamur li qed tagħmilhom biex taqla lira on a commercial level. Ġifieri anke jiena fimni jiena ġieli ddireġejt ħadd pjaċir niddireġi musical imma t-teatru li nħobb nagħmel li nemmen li huwa l-prodott artistiku li nixtieq jiena kieku kelli nqum filgħodu biss nagħmel hekk. Mhuwiex il-musical, imma għamilt musical rock and roll fuq Freddy Portelli. Ħadd pjaċir nagħmlu u ġew in-nies u dak nagħmlu wkoll għax dak tiġu nanna u nannu naf li ħadu pjaċir u tsijiet li mhux ħajġu pjaċir jaraw it-teatru probabbli ieħor li da. Imma dak huwa neċessità biex tgħid. U anke naħseb imma eżerċizzi bħal daw jiena jqarbu ċertu nies li t-teatru li mbagħad forsi. Jagħtu ċans għal xorta ta' teatru ieħor. Isu gateway, isu l-joint hekk għal. U dik hija problema li għandna fl-udjenza, aħna li aħna biżna ħafna gateways, ġbi aħna nara problema fis-settur in ġenerali anke eżempju fid-danza jekk taqbad id-danza minn għandek il-contemporary dance illum għandek il-contemporary dance company, però fejn mar dak il-perjodu kollu ta' danza ta' qabel. Allora l-udjenza tagħna edukata f'dak qed tifhem għalfej illum id-danzija kontemporanja x'qabel konna nagħmlu ħafna klassiku, kien hemm ċertu regoli li mbagħad inkissru li mbagħad anke fit-tekst tat-teatru fis-sens li l-ewwel bdew blatti u mbagħad bil-kummedja illi kenna ta' mhux ma kenniex kenna fit-teatrini tagħna u kollox, imma nara li biżna ħafna peress li t-teatru tagħna twielet estremament tard bħal kollox, bħal film tagħna, bħal danza tagħna. Il-film ma twilitx bro. Wieħed jista' jargumenta. Tuxi. Imma jiġifieri kif tipproċessa kif l-udjenza tinteraġixxi mat-teatru fis-sens ta' hemm il-volumi li għandna li t-teatru għandu bżonn pereżempju biex ikun sostenibbli. Le.
Għasħed nal-botu. Biex ikun moħħok għasħed. Għax biex ikun sostenibli qed nitkellmu ġifieri bidla radikali li għandna bżonn nisniha għaliha. Ħa nagħmlu hekk, jiena u di tkellem fuq anka pubblikament anke meta kont iżgħar, jiena ma naqbilx mal-idea li l-arti għandha jkollha xi għan primarju li tiġi sostenibli. Ġifieri li l-arti jiejna l-gvern, jo jiejnuha n-nies kienet dejjem. Ġifieri Michelangelo ma kienx ikun Michelangelo kieku l-Knisja ma kienx tikkommissjonah u tħallaslu kollox. Issa ġifieri il-bżonn li l-arti ngħinuha ekonomikament tiġi sostnuta, l-artisti jiġu sostnuti li l-businesses jgħinu l-artista u Malta f'Roma minnaħa tal-privat, ġifieri jekk tikkompara mal-Amerika fejn inti għandek foundations, big businesses li jiftħu teatri, li jiftħu exhibition spaces, li jikkommissjonaw, ġifieri qabel inti kellek. X'inhu l-inċentiv ta' dawk il-businesses biex jiftħu teatri? Permanent qed jagħtu xi ħaġa l-komunità. U fl-aħħar mill-aħħar inti mbagħad għandek l-element li n-nies tiegħek tajthom biex jiġġieraw it-teatru. Imma għandek dal-element li tagħti lura ma tifhimni ma affarijiet oħra jaqtawhom lhom it-taxxa u dal-affarijiet. Hemm inċentiv mill-gvern li jippromuovi dak tip ta' ġir. Imma u Malta narawha tipo fejn għamlek il-logo mhijiex dik it-tip ta' patroċinju. Jiena qed nitkellem anke fuq il-patroċinji antiki ta' isma jiena qabel kien ikun hemm nies li jikkummissjonaw biċċa konċert. Jikolok il-konċert tal-blisem, sewa. Dik waqfet ħafna, ġifieri minnaħa tas-settur privat. Minnaħa tal-pubbliku hemm fondi, hemm x'biżejjed hija dejjem problema, fis-sens ta' għax inti llum il-ġurnata hawn iktar nies li jridu jagħmlu it-teatru bħal allura dejjem il-fondi qed ikunu limitati. Però ma naħsibx li għal-fondi li hemm il-gvern jiġu biżejjed nies. Għax sa dik hemm nistgħu ndum nitkellmu dwar ġifi hemm varji problemi għalfejn ma jiġux biżejjed nies. Nemmen li hemm problemi m'iġġiex naħat, kemm min naħata min jagħmel u kemm min naħata min irid jiġi. Imma inti saqsejtni x'inhi r-relazzjoni. Jiena nemmen li n-nies li hu teatru li huma l-average żuru 3% mill popolazzjoni li. Dan sar sondaġġ ġifieri li. Sar sondaġġ mhux kien sar wieħed ukoll xi 10 snin lum mal-perċentaġġi ġifieri qatt ma splodew, I mean kien hemm perċentaġġi li kienu jieħdu din l-idea ta' culture participation f'sens ta' jekk inti mort il-festa mela noddok li inti culture participation li tibda tiġi naqa' problematika. Mhux qed ngħid il-festa mhux prodott kulturali fl-aħħar mill-aħħar. Għazin niddefinixxu l-kultura. Imma xorta, għalfini ta' statistika perikoluża tajda. M'għandekx ġerarkija ta' kultura li iktar, naħsibx il-kelma hija valida, iktar minn bċejjeġ ta' kultura oħrajn. Fis-sens ta' għalik huwa iktar importanti pereżempju li nrawmu t-teatru jew li l-festa Maltija tibqa' ħajja jew it-tnejn ugwalment importanti. Sa minn meta l-EMS ġiet stabbilita, lan kien wieħed li l-enerġija fid-dar tiegħek tiġi ġestita bl-akbar effiċjenza possibbli permezz ta' pannelli solari, solar water heaters u firxa ta' prodotti oħrajn li jistgħu jifrankawlek sal-1200 euro fis-sena. EMS, energy from out of this world. Inti qed titkellem naħseb fuq high art tipo u populist. Asnaf, naħseb li manka teatru jista' jkun populist. Żgur, żgur, kollox jista' jkun populist u aħna naħseb. Jista' jkun tajjeb xorta. Eżatt, isir żball in ġenerali, il-kelma populista tfisser prodott ħażin li huwa żball kbir li wieħed jirraġuna hekk, ġifieri kienu artisti populisti kbar. Steven Spielberg huwa estremament populist, huwa artist kbir għalija. U estremament populist, cheesy f'ċertu points, però artist kbir. Naf lokalment, Ira Losko hija populista fis-sens ta' ma hija fil-fema tiegħi artista tajba. Imma mbagħad jista' jkollok artist mhux populist u tajjeb jew artist mhux populist u ħażin. Artist populist u ħażin. U artist populist u ħażin. Aw ħafna. Artisti populisti ħażin, jiġri forsi għalhekk għandek l-impressjoni. Imma biex nirrispondik fuq tal-festi tat-teatru hekk, ma nasibx li għandu jkun hemm ġerarkija minnaħa ta' min qiegħed fil-poter, fis-sens ta' mill-gvernijiet, imma l-ġerarkija għandha tiġi min-nies. Jiġifieri jiena naħseb li should be an uphill decision jekk isma' nagħtux aktar importanza lil xi ħaġa reliġjuża bħalmi għal-festi, għax bħalmi għal-festi huma reliġjużi viżavi
il-teatru tagħna. Jiġifieri jekk l-udjenza se tibda tara aktar dan, iktar tara valur f'dan hemm li dik qed tinbidel b'xi mod. Ma nisewx dawn huma relatat immens, jiġifieri jekk taqbad l-istorja tat-teatru, l-istorja tal-festi, tal-knisa, tal-passjoni, tal-il-pageantry kollu. It-teatrin ġoswali tal-knisja. Inti għandek iktar minn 75% tal-ispazji teatrali Malta illi kienu tal-knisja. Ġvijem, hemm korrelazzjoni kbira. Però ma naħsibx li wieħed jista' jgħid isma' dan huwa aktar importanti mill-oħra, mingħajr ma jaqaf nassa li nistema' li tist, li nistema' li qed jippromovi ċertu ħajjart. Nemmen li il-komunità, s-soċjetà għandha tiddeċiedi li ma arti trid fl-aħħar mill-aħħar l-arti qed issir ukoll s-soċjetà. U għalhekk għad li s-soċjetà tittara li l-artist qiegħed hemm, għax mingħajr l-artist. Nemmen li. U s-soċjetà għalfej għandha bżonn għall-arti? Ifimni, nistgħu mmorru għal Platun li naħħa l-artist mir-Repubblika. Fis-sens ta' ġifieri mhux għax inti qed għalfejn għandha bżonn, ġifieri kellhom minn raġuna li m'għandix. Bżonn għax l-artist su Platun kien jgħid li jagħmlek iktar il-bogħod mir-realtà, insomma biex tu simplify it in extreme. Taqbel ma dak l-istatement. U l-ewwel għamilt dak l-istatement statement ukoll li speċi tat-teatru. Speċi ena dux mhuwiex għad mhux vera. Jiena ħoss li t-teatru bħal mużika tajba, bħal film tajba, bħal storja tajba naħseb fiha ħafna veritajiet li huma espressi b'mod drammatiku, ħafna li l-kol nistgħu nifhmuhom u jgħidulna xi ħaġa dwar l-eżistenza suġġettiva tagħna bħala bnedmin. Naħseb hemm there's a lot of truth in Ma li jgħam ħafna veritajiet in Godard ma tagħmilx vera, fis-sensi still meta tnajt vera jiena qed ngħid li it's your it's life. Fis-sens it-teatru huwa hemm min se jaħlu mera, naf hemm min se jaħlu. Ħana jgħid fuq teatru. Teatru mhuwiex ħaġa waħda. Fis-sens ta' jiena naħdem ma' nies, jew inti jekk taqra l-istorja tat-teatru, inti taqbad il-kbarat, jiġifieri jekk taqbad il-Brecht. Boal, Chekhov, Stanislavski, poġġihom fuq mejda dawn mhux ħajaqblu qatt fuq xinu teatru. Perse xinu huma l-vera raġunijiet biex tagħmel teatru. Brecht kien politiku, Boal kien jaħdem mal-komunitajiet semmej daw tax ġew f'moħħ issa. Stanislavski kien fiżiku, mbagħad jaħdem l-emozzjoni, innaf għandek artisti oħra. It-teatru at its most basic level huwa persuna u udjenza live. Issa jiena qed ngħid li mhuwiex veru fis-sens tal qatt imbagħad orret tista' taqbad li performance art li jippruvaw jagħmlu sekwenzi vera u jinteraġixxu man-nies, xi ħadd jaqbad gan ta' vera fuq xi ħadd mill-udjenza, jiġifieri labu biha dil-verità li qed tgħid inti interessanti anke artistikament. Imma fl-aħħar mill-aħħar ħadd ma jista' jgħid li qed jara xi ħaġa fuq palk. U jara fit-triq u jkollu l-istess reazzjoni. Ġifieri inti jekk tara ħabta fuq film, fuq palk u fit-triq, mhix l-istess. Le, mhijiex l-istess, imma ħafna drabi jiġri li naf pereżempju rajt ma rajtx is-serje Gomorra mhux il-film. Ma rajtix. Spoiler. Hemm xena fej il- wieħed mill-kapi, insomma, joqtol it-tifla tal-kap lieħor, tifla tal-iskola tas-sekondarja. U wara li joqtola bil-lejl jagħmel parti enormi biex iċċelebra l-mewt l-assassinju ta' din it-tifla, jagħmel parti, joħroġ il-mortali fil-pjazzett u hekk. U tant qabad niswiet ta' qalb. Imma hija, ma jfissirx li l-laptop sabbattu armejtu u ma rġajtx rajt imma inti qed tempatizza b'tali mod mal-istorja. Jo inti ħana qabdu naqbdu teatru. Li qed ngħidu li reazzjoni emotiva tiegħi. Hija vera. Hija vera. U tajjeb dak teatru tajjeb jew film tajjeb li imma ma jfissirx li għall-attur dak il-ħin kien vera. Jiġifieri dan huwa dibattitu wkoll kif jirraġuna l-attur hemm jiena li hemm ħafna skejjel, imma hemm tnej naħseb tista' tiġġeneralizzahom fi tnej, ġifieri l-attur li jgħidlek jiena rrid inħoss vera illi u jaħdmu emotion li u jaħsbu f'memorji li kif ħajħobbu vera l-dilmara jew kif ħajoqtlu, ġifieri li jasal li dak li hemm biex noqtol.
Jo teatru, l-attur jgħidlek jiena rrid, kull ma rrid nagħmel lil fiżikament nagħmilha eżatt daqs li kieku dak il-persuna li qed ħoss biex joqtol. Jiena the letter school nirraġuna li trid tagħmilha fiżikament eżatt għax ix-xogħol biex iħossu tal-udjenza. Għalija l-importanti li jħossu l-udjenza. L-artist jekk jagħmilha mit darba wara xulxin, xi darba l-emotion. ħajkollu għabad dejman, jiġi jammal il-show u jgħidak l-lum għassajtiex. Le, mela jirrit kun vera physically on point biex da ma jafxet uħos. Ma jafxet uħos. Da qed jara, qed jisma' għandu sensi. Ma jafxet uħos. Ma nint l-importanti l-udjenza fil-kas tiegħek, il-verità kienet li tħoss inti. Ma kienitx fil-katta direttur, fil-katta l-editor, fil-katta l-attur. Dik mhix il-verità hemmhekk. Iġbi dik li qed ngħid jiena li meta qed ngħid li mhux veru, dik il-maġija li inti qed tikkrea emozzjoni. Min xi ħaġa illi mhix veru. Imma nemmen illi u di bħal ġbieg taqbada scientifically inti fit-teatru aħna għandna l-Mirror Neurons, jekk jiena narak tar-izzurati, jekk jiena narak tagħmel xi ħaġa, jekk jiena narak ta' titqa' tapona jiena għandi Mirror Neuron li għamlet dak it-tip ta' moviment. Jekk narah live u jekk narah fit-teatru l-istess neurons. L-istess neurons, ġbi ovvja li eżatt, ovvja li. Ma tħoss l-istess on screen, eh? Ma tħoss eżatt l-istess on screen, le, skont dil-riċerka. Ġviri ovvja li dil-verità tiġi kreata, ma hija verità taġġu fik fis-sens tal-dik ix-xena, dik il-biċċa xogħol mhix vera. U forsi li rid ngħid rid nagħmel spun żgħir ma nafx rajt il-dokumentarju Jim and Andy. Jim and Andy ta' Jim Carrey. Ta' Jim Carrey, meta' fangdi ta' Jim Carrey u rajtu, mela zgull. Meta' kienet jagħmel il-film ta' Andy Kaufman. Ija, Man on the Moon. Man on the Moon. Hemm diska ta' vera tal-RM. Il-film fantastiku. U dak il-dokumentarju interessanti ħafna. Għax jisu Jim Carrey was the former li daħal fil-karattru u donnu ma setax joħroġ. U jinġi li ħdimt ma daw il-method actors, jgħidulhom. Method actors. Bħal Paul Cilia, ma għax ħdim pa' Paul Cilia. Nafu l-Paul, għat maħdim jgħu bħal attur le. Darba konna ħana bħu flimkien, għat maħdim għat tur. Tħoss li, waqt li tkun qiegħed fil-kamra ma' Paul, waqt li kon qed niffilmjaw, biex ta' Paul jibqa' prattikament l-istess persuna li qed tara quddiem il-kamera u għans li għadna kat. Jibqa pratikament l-istess persuna. Nista' nimmaġna li hija diffiċli ħafna, jista' jkun hemm spiex ta' xi tip ta' fisher fis-psyche wkoll għax naħseb at some point naħseb jista' jkun hemm dan il-konflitt li inti ma tibda tgħid żomm jiena li mwieħed jiena. U peress li hija daqshekk faċli għalik li tinterpreta karattru ieħor, tibda tintebaħ kemm hemm affarijiet fik innifsek li minn għalik li huma reali, li huma fil-fatt interpretazzjoni għax huma l-mod kif inti minn xkunitek tal-lim tinnegozja d-dinja. And there a bit of a put on, there a bit of a strategy. I don't know if I'm being too abstract. Le, għet nifhem ċinti tajt. Method acting huwa affaxxinanti, fis-sens huwa veri sexy, fis-sens ta' meta tisma' dwaru, meta tara kif jagħmluh. Dak inġab l-Amerika minn l-iskol ta' Stanislavski imma kważi kienu mizinterpretaw eżatt x'inhu jgħid u mbagħad nies bħal Stella Adler u hekk ifintaw din l-idea ta' method acting. Illi hija skola pjuttost Amerikana fis-sens ta' li kif tajt inti tipprova kemm jista' jkun issir il-karattru. Imma qatt ma jsiru karattru jiġifieri xorta mhux vera f'sens ta' nista' nifhem xi prova jagħmel Jim Carrey u interessanti ħafna kif tkellem dwara u li Jim Carrey daħal transcendental experience li skontu kof mingine. U naħseb il-fatt li jemmina jenet il-film. Imma dik hija deċiżjoni personali ta' Jim Carrey li nirrispetta u ta' dal-istil ta' turi li jaħdmu hekk. Imma ara jiena darba kont stage manager meta ġie Benigni. Jiena fan kbir ta' Benigni, vera nħobbu anke nara ritratti u nħossni l-allegrija. Meta kont żgħir l-itħaqt bil-film tiegħu naħseb. Naħseb min barra il-mara tija ju Battistuta u l-iktar li ta' nipjaċi jirumba. Le, ma fil-sens ta' vera daħħani. Interagġi xejt mi għawek, personali? Iwiwa, għalem ġej, stage man, għagġi jena xsibt li għan itħol. U nara l-Benin jibda, no, kif intom orrajt il-kru, ekkon stage man, l-kena mil-perit, ma' mu mien iftakar. Luke Dalli, Annalisa, l-Bowzons, l-ħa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 l-
U Benin jikin estremament stramp. Ma tistax tkellmu. Witchu poker face. Daħal estremament konċentrat. Ma jitkellimx, daħal jitkellmu waħda biz, Gloria, niftakar l-għur l-ċente, jitkellimu għasa tkun stage manager, jinkelli nikwi daħna, rawek, estremament silenzjus, kien ħajmel biċċa l-Università fuq dan tewek. Daħal, faqal palk, il-lallu, sejr il-lallu, ħareċ, għarqan xraba, għajjen, għalinna hello, ek, u da, u tela, fil-sens ta' għalfej, għet nġib dal-eżempju. Inti, anka jekk tkun method actor, inti dejjem qed tikkrea karattru li mhux inti. Fis-sens inti li qed tipprova tagħmelu illi tidħol f'kemm jista' jkun f'dak il-karattru tikkreah imma mhux inti. Jiġifieri you're acting. Issa jiena għalhekk nemmen illi iktar importanti anke jekk tagħmel method, eżempju aħna għamilna show fuq il-boxing, Raymond Fight Back. Morna għamilna 2 months mal-boxers, jiena għamilt show fuq Equus, meta kont żgħir kont tagħmel talent strength Equus. Kont inżajt għarwin, John. Xdej zimel? Le, ma kienx hemm zimel lejn. Per kont l-ewwel attur u l-ewwel attriċ li nżajn għarwin fuq palk Malti. Kif intlaqgħet? Tajjeb, sold out kienet. Imma għal-raġunijiet li Marcel ta' huma għamlet biċċa xogħol tajba bid-direzzjoni u kienet tal-uniform. Ma qed ngħidu għalli għamilt eżempju xi xarej immur horse riding, nara kif iż-żiemel taħslu da għala. Imma xina rrid nara eżatt kif iż-żiemel jaħslu, rrid kif tagħmel. Jiena dejjem kont iktar prone il-fiziċità tagħha, ġifieri kif jidher wiċċek, kif tiċċaqla biex inti tipprova ġib eżatt. Tek sa ċertu punt ittieħu mill-method acting, imma m'intix qed emotionally tipprova ssir. Hemm dak l-aneddotu tafu ta' Dustin Hoffman u Laurence Olivier? Le. Da hemm min jgħid li vera, min jgħid li mhux vera, ma nafx hux vera. Ma rajtu kemm il-darba. Kienu qed jagħmlu nsejt l-infilm. Man, nsejt l-infilm. Anyway, there was an interrogation scene. U Dustin Hoffman kellu jiġi interrogat. U dan għamel xi tlettim ma jorqodx, man, ma jikulx, ma jinħasilx qabel ix-xena, ma nafx tlettim, I'm paraphrasing, right? Biex inti naqra. U kandu x-xena, eżempju x-xena kienet fis-seba' ta' filgħodu, fil-ħamsa ta' filgħodu, mar jiġri ġogja u ġieda jinten u kollox ismu. Allora Dustin, io che non la shoot, la shoot. Dustin, how are you? La shoot può giù, la shoot giù. O io tollo Lorenzo Olivier, con la miscela, con lo da, ah, con lo ma con lo lo make up, e relax dak da, relax. O allora Dustin, allora la shoot, ti aidulo. O ma fu Dustin, fa lo Dustin. Have you ever tried acting? Dewa, wa fis-sens aneddotu famuż li minsibu ħafna. Imma l-punti ewwel li dan l-aneddotu juri id-differenza biex żewġ tiskejjel. Illi t-nej produċew, għajmissemmi, Dustin Hoffman u Laurence Olivier. Tu produċew affarijiet. Ġifieri hija kwistjoni ta' bħal ma taqbad il-pittur, għandek pittur illi jirraġuna mod, illi pittirlek mod u pittur li pittirlek jew artist li. U mhux neċessarjament biex taqija ovvja mhix xogħol li daw żewġ irġiel għamlu biex ta' li m'hemmx żgur m'hemmx triq li hija aqwa minn oħra biex ta'. Le, ma ngħidx, I mean kif qed ngħid hija deċiżjoni personali immens bħal mi deċiżjoni personali immens x'teatru u teatru tiegħek. Ġifieri da bħal kull arti li mill il-mużika tiegħek, li mill il-vuċi tiegħek, ġifieri hija deċiżjoni personali ħafna u anke x'tip ta' artisti tkun, fis-sens ta' jiena l-ġeneralizzazzjonijiet fuq l-artisti li nitkellmu fuq l-artisti qishom. L-artisti hu bħal meta tajt it-tobba jew lilda, inti għandek tabib stramp u tabib dil-idea tal-artisti li eżempju huwa persuna li taħdem mal-komunità persuna ta' kienu artisti li kienu vera antipatki jew vera pompuż dali li jiena naduraħ kien estremament pompuż. Kien jitkellem fuq dalizm għadu ħajju qed jgħid in-nies dak dalizm u da ekstremament pompuż kiesa joħroġ bandi mal-istrambi mustaċċi. U mbagħad kellek artisti li huma estremament. Ġifieri l-artist huwa differenti ħafna. Kemm il-bniedem l-artist? Kemm kif jirraġuna fuq l-arti tiegħu, kif jużar ħin tiegħu, huwa fl-aħħar mill-aħħar. It's just an expression of being human. Jiena kieku kellek tgħid li waħda minn affarijiet li nħossni komdu ngħid li nemmen li l-bniedem biss jista' jkun artist minn kull annimal ieħor. U għalfej għandna bżonn l-arti allura? Għax ma wasalniex għal jaħseb. Għalfej għandna bżonn l-arti. Ejjen, hija statement li iktar tirriskja fih. Għax sissa għadna li Platun għal. Ejjen neħħu l-arti spiex għax.
Għalfej, x'kien ir-raġunar tiegħu għalfej? Ir-raġunar tiegħu kienet li jieħdok iktar il-bogħod minn the pure form of anything, qed jieħdok a step away from truth. Right, okay. Again, simplifika ħafna, ma basikament dak kien ir-raġunar. Issa jiena nemmen l-arti għandna bżonna one għax jekk m'għandna l-arti, jekk m'għandniex l-arti li tgħidilna li tpoġġilna dal-kaos f'sens. Li t-tina dil-mera naħseb illi nif unkunu bnedmin. It gives us, it makes us better at being human. Art makes us better at being human on all levels, di għalwa ħafna, fil-sens ta' it gives us a further reason to try and understand why we're human. Sorry, naqla pal-Inglis, għax b'dan iftakar f'nis ux għalu. Imma għanna bżonna għax ma nistawx naddu minajra. Iġvi tista taqbad eżempju stupidu, ġrat il-pandemija, kulħadd mar id-dar inqalaq x'għamel. Ara l-kodba sema l-mużika, ara t-television, ara l-films, għamel xi crafts ma' tfal. It was an expression, l-arti tatna raġuni għalfejn ngħixu dak iż-żmien. U l-arti ġifi expression tista' tara anke mbagħad iktaqba' da ġifieri. Il-gastronomija tista' tkun expression, ġifieri mhux qed ngħid li kull. Kull intrapriża kreattiva. Tista' tkun arti fil-verità, la darba toħloq, fil-sens anka kif forsi naf tajt l-istejjer li tfal, naħseb tista' titfa' ħafna arti. U anka forsi anka fil-romantiċiżmu tista' tkun artistiku. Is-seamless qed jaħdmu lid-dar. Daqshekk napprezzak xogħolhom. L-għażla tal-ħam hija wiesa, l-kwalità hija għolja u r-reqqa li bija jinħadem ix-xogħol impressjonani. Meta oqra' boħbieb jeħtieġu xogħol ta' dan it-tip, jien nibagħthom għand Seamless. Ej, jimma nasibx li jemma l-fej tkun konxu li jinti jatkun artistiku li jattam l-arti biex tam l-arti, f-sens da... L-arti, nasib li rridna s-tuali għaj, l-arti xini fil-fejda. Imma f-dal-kas, definitions are always tricky, f-sens da, iktar ma t-prova t-definija, iktar ha t-iftaħ. Imma jien i-provaw, mela, l-arti x-miex. L-arti għalija li miex ja ma t-istax tkun... ma teżistix mingħajr il-bniedem, ħanibdew minn hemm. Ġifieri, issa l-arti at its purest form għalija is creative expression. Ġifieri li inti qed tesprimi xi ħaġa b'mod kreattiv. Tista' tkun issa dak il-prodott jista' jkun tajjeb u ħażin like anything, hemm good art u hemm bad art, very bad art, mediocre art. Ġifieri ma jfissirx li meta ngħidu art, għax għandna din l-impressjoni, insomma, that's a work of art. Issa tkun fucking bad work of art. Imma it's a work of art. Iġviri, nibdew minn hemm, mela l-arti tista' tkun ħażina tajba hekk. Issa tista' tkun ukoll tista' ġalek tħossok tajjeb, tista' tiddisturbak, tista' tkun boring, tista' tkun tista' toboda, tista' toħloqlok l-emozzjoni. Iġviri inti l-arti teżisti in relation. Iġviri jiena nemmen illi l-arti ma tistax tkunha, iġvi jekk inti ktibt script u għalaqtu ġo kexxun, għalija dik mhix arti. Minkejja li forsi inti tkun l-udjenza tiegħek stess? Biex din nagħmilha jiena ħafna. Ma fis-sens tal-arti teżisti, iġviri what makes good art ultimately? Posterity will tell, fis-sens ta' li baqgħet għamlet xi ħaġa, għamlet there was a ripple effect in society, on a certain group of artists, on a certain. Imma pointing at popolarità. Mhux popolarità, l-posterità f'sens ta' kemm diklar. Le, kien hemm arti li kienet. Jiena Van Gogh, Van Gogh ma kienx. Famużament fi żmien ma kienx popolari, ma mbagħad kien. Ja, l-dak ovvju. Jiġifieri mhux qed ngħid il-popolarità, ma fil-posterità Van Gogh llum artist kbir. Jiġifieri posterità waħda minnhom, it-tieni, jiġifieri what makes a great work of art, hija xi kreat fin-nies. Jien naf kellek plejs fej kulħadd telaq il-barra tgħid dik plej tajba mallum il-ġurnata u burwata ġari li kien qed jitnejjek bil-awtorità biex ismu hija ngħidu li bdiet lejn l-assurd, bdiet il-triq lejn l-assurd. Dak iż-żmien ħafna nistgħu l-barra u għajruha. Jiġifieri vera diffiċli tiddefinixja, ġon onestament nemmen illi it is always risky wa academically għandek ħafna. Ma for you, art without audience is not art? It doesn't exist, għalija, f-sens that doesn't exist as art. It exists as
it's not art yet. It's an expression. It's an expression. It's your expression. L-espressjoni tijak li vera top u da. Imma kif tista sejħi l-arti jekk istraħat ma' esperienza? Jekk inti stess esperienza jekk. L-espressjoni tijak, imma jekk se kittajd li. Imma ġili tabel biċċarti u tares lejo tajt għalladni kif lejt erbasijat minn ħajti minn. U ġili tabel biċċart, biċċakidba fil-kas tijaj, tares lejo tajt. Ostia. Vera tajba, di speċa, jena ibda biex il-kidba nuza bħala mera għal-moħi. U meta jumbatirna xillin artikola xaħġa fuq miċċakarta li turini xaħġa li qabel ma konċnaf, għax għaf moħi kelli kaos. Ija kwistjoni ta' terminologija, ġi nistana nifem u nempatizza ħafna ma' dik kif it-argumenta dwarha, però għalija jekk ikun kelli biex inkun komdu biex nispjega u nitkellem fuq l-arti nitfa' terminologija, diffiċli ngħidlek li l-arti teżisti mingħajr ma tiġi esperjenzata, mingħajr ma tqajjem xi ħaġa f'xi ħadd li tista' tkun minn kollox. Imma diffiċli ħafna ngħidlek dik arti ġi poeżija li ma raħat. Qed immur for the philosophical detree that l-waqt fil-foresta ma sanħħar. Ġviri, jem dak l-element fil-arti ju, ġviri, ninti tittaqsama, tittaqsama, issa tista taqsama tart kmini, tista taqsama ma diffiċ li najdlek li for it to become art, for the creative expression. Mela, et najdu biex ikolna l-art irrit ikolna, ħalliq li huwa bniedem. Bniedem. U irrit joħloq, irrit ikun hemm udjenza. Sawa, li ssib li kollha xi xorta ta' emotive response. Issa dak l-emotive response tista' tkun il-gamma sħiħa tal-emozjonijiet, tista' tkun rabja dwejja smerrija, vera pragmatiċi fuq il-ħaġa ma. U arti tajba mbagħad hija kif ħan iswa art tajba. Biex ħajim minix wieħed bliet nemmen li l-arti kollha hija suġġettiva u spiex tal-arti tiegħek u l-arti ta' dal-bniet. Biex ta' hemm parametri oġġettivi, pereżempju għall-film tajb, jew għall-skript tajb, jew għall-play tajba, u jew għall-biċċa mużika tajba. Jew inti temmen li l-esma, bro, kollox suġġettiv, spiex tal-udjenza taf. Le, ma nemmenx li kollox, nemmen li l-arti hija suġġettiva u li kulħadd għandu dritt tal-opinjoni fuq kull biċċa xogħol. Imma ara, ħan nibdew minn hemm, għax dina kważi nikter il-punt li ngħid. Jeħ tit jgħaddulek. Le, it's okay. Ħan nibdew minn hemm, jiena nemmen li hemm barra there is beauty, that beauty exists. Jiena ma u dina tista' toħodna f'dibattiti piuttost kontroversjali f'dal xi jismu f'sens ta' jien ma nemmenx is-sabiħ u sabiħ u jeżisti hemm barra, mhix kwistjoni ta' kollox jista' jkun sabiħ jidhru beauty is in the eye of the beholder. Le, jekk tara u di tista' ta' ġifi jekk tara dar raġel u dar raġel da jisbaħ minn dar raġel, jista' jista' jiġi 10 li jgħidu li da joġobhom, imma jfissiex li da jisbaħ minn da, u l-istess fuq biċċa fuq għasfur. Ġifi l-għasfur li huwa sabiħ jew isbaħ minn ieħor. Jeżisti, ġifi beauty exists, il-kuluri kif ilhom qassam, hemm fjura iżbaħ minn oħra. Issa dik il-fjura iżbaħ minn oħra, għalija jista' jkun li x'imkien ġol-Ġappun kulħadd jaħseb li l-oħra sabiħa, jien ma naħsibx. Jiena nemmen li there is beauty. Issa l-istess fuq l-arti, għalija ġifi dak li nemmen hemmhekk nemmnu fl-arti. Ħadd ma jista' jiġi jgħidli li Picasso ma jafx ipinġi. Tista' tgħid li Picasso ma jogħġbokx. Tista' tgħid li Picasso ma nifhmux. Imma ma tistax tgħid li Picasso ma jafx ipinġi. Ma tistax tgħid li Leonard Cohen ma jafx jikteb il-mużika, l-lirika. Għalija huwa ġenju, għalik tista' tgħid li wlieda jdejjaqni nippreferi l-Greenfields. Imma ma tistax tgħid li Leonard Cohen ħażin. Dawk huma żewġ affarijiet differenti ħafna. It-tielet ħaġa hi l-kritika, min qed jikkritika, min qed tinsab bħal kollox. U hawnhekk fejn ma naqbilx ma' din l-idea tal-arti. Darba Peppins li għalih, kien għamel dan il-ġab da t-tifel, insomma, li penġa xi ħaġa u ġab painting minn għalija ta' Rothko. U rija l-udjenza għal xfihom differenza daw. Come on,
ma tistax tagħmilha dik il x'ismu għax hija unfair ħafna, issa qed tgħid li footballer mela Cristiano Ronaldo mar quddiem kellu go, ġi l-ballun quddiem u skurja, u rajt tifel jagħmilha. Mela t-tifel Ronaldo, jkun Ronaldo. Le. Ma tagħmilx, jiġifieri min qed jgħid x'iex. Mela inti bħal kollox fid-dinja kulturali u fid-dinja artistika, għandek trained eye, għandek the critic li tista' tobgħodhom imma jeżistu daw iridu jeżistu. Jiġifieri inti xi ħadd li kapaċi jgħidlek min kienu l-aqwa play rajs tal-aħħar 20 sena ħaj kritika play aħjar minn xi ħadd li jgħidlek ara jiena rajt series il-bira, ma naħseb il-play ħelwa. Jiġifieri daw iridu jgħinu biex jgħidulna li marti hija tajba. Ma naħsibx li jembarra tiġri hekk fl-aħħar mill-aħħar u mbagħad hemm din l-idea ta' numri wkoll. In-numri. Ma n-numri qatt. Il-numri huma ġifieri ma tistax tgħid li għax ħafna nies toġobhom Britney Spears. Mela Britney Spears aħjar minn Franco Battiato. Jekk inti tara n-numri fuq Spotify Franco Battiato jisimgħu miljun kull xahar, miljun u xi ħaġa. Miljun x'inhu huma 0.0 kemm mill-ġenda tad-dinja. Ma Battiato ġenju. Ġifieri ma nafx irrispondejtek x'imma. X'jagħmel arti tajba. Fis-sens, biex ta' ejja nerġgħu nitfgħu fil-mira t-teatru. Peress li inti dik hija biex inti espert f'dak il-qasam. Tosok li inti espert f'dak il-qasam? Jiena l-umilta falsa dejjaqni, ġifieri nħossni hekk mhux dejjem trid titgħallem, ġifieri dejjem nħoss li kif inhi jew Shakespeare wise. A wise man knows li he's a fool, insomma, mhux għandek kwota tajjeb, ma fis-sens ta' ma nħoss li. X'inhu Dunning-Kruger effect taw? Dunning-Kruger effect Malta huwa prevalenti. Huwa prevalenti. Imma le, Dunning-Kruger effect huwa meta minn għalik li inti ħafna ħjar minn fil-verajn. Eżatt, huwa l-inverted għadi, a fool thinks himself to be wise, Dunning-Kruger effect, but a wise man knows himself to be a fool. Eżatt, eżatt. The more you know. Hemm l-istorja ta'. The more you understand you know fuck all. Like a short story fej l-ġil kollha bravi għon sejt x'isimha. Ta' Dunning-Kruger effect, anyway. Il-bistaċi, inti espert? Eħe, le, nemmen li għamilt bizzejiet, iġvijek ta' bada pragmatika biex nispondek il-mistaċi, għamilt bizzejiet, ħin sijat, zbalji, u proġetti biex nejt li jistaj kolli konverzazzjoni ma' kull espert ta' teatru u ma' nħosnix illi jgħat skomdu fil-konverzazzjoni. Sa' kifat, dejjem nista' nitgħallem. U teatru tajjeb, x'inhu? Teatru tajjeb x'inhu? Teatru tajjeb huwa dak li fl-aħħar mill-aħħar sa jġiegħel lill-udjenza titkellem dwaru, tibqa' tiftakru għamel xi ħaġa lill-udjenza. Issa tista' jiġri daħħax l-udjenza. Jiġri jekk il-fini ta' dak it-teatru kienet li daħħaq l-udjenza u daħħaqhom laħaq l-iskop. Dak u teatru tajjeb għalija li fl-aħħar mill-aħħar l-udjenza tiegħek hija ħadet xi ħaġa li hija sinifikanti. Hija mistoqsija skomda ħafna għax ġifieri jekk taqbada tista' taqbada li qed ngħid u tużah b'mod perikolus f'sens ta' again mainstream jekk inti ħadd tagħmel il-pantomima li hija mainstream li tilħaq ħafna l-udjenza tagħha hija importanti ħafna. Hija koloniali kif ġie tal-lina, ma mhux importanti ħafna fis-settur għax inti. Tagħti importanza minn fejn ġiet? Naħseb illi qatt ma rridu ninsew minn fejn tlaqna. Jiġifieri eħe, importanti nkunu nafu minn fejn ġiet, eħe. Għax inkella qatt ma nistgħu nagħmluha tagħna. Għamilniha tagħna ta' u għamilna affarijiet tagħna, imma l-fatt li hija koloniali, l-fatt li hija bħala kunċett importat. Għalik inaqqas mill-preġu tagħha. Fil-kontest Malti? Mhux inqas mill-periklu tagħha, hemm periklu li nimportaw kollox imbagħad u naħseb illi qed tiġri fit-teatru speċjalment. Fit-teatru speċjalment tiġri. Illi nimportaw ħafna stili, eżempju mill-Ingilterra għalfejn għax ħafna mit-tfal tajbin imorru jitgħallmu minn hemmhekk, allura jġibu ħafna skejjel minn hemmhekk, nitfu qed nitilfu l-Mediterranjeta tagħna, ġifieri fejn hu dik eħe naħseb li huwa periklu. Mhux le ma tnaħħix il-preġu imma b'xi mod taffetwa ħafna l-ekosistema. Taffetwa ħafna l-ekosistema. Imma biex inkompli ma d-domanda ta'
Ta' xamil teatru tajb, għax kont. Stija, daw, għal-moment n-sejt kienet il-domanda. Il-pantomima kont ħanajd, l-ek, imma, fil-sens, il-pantomima jgħaddu 10 snin, un-tit bqatajt kont mort nara pentom, imma t-sija u l-mama. U kienet, tibqa tiftakara, ġviri kienet esperienza sabiħa ta' teatru, kien, issa, dek ma jfissiex. Dik l-esperienza kien sabiħa, li neċessarment kien teatru tajjeb, fimtni. Imma qarbek li teatru. Imma qarbek li teatru, imma għalhekk qed ngħidlek it-triki kif tirraġuna. Imma fl-aħħar mill-aħħar il-kritiċi, l-udjenza, min qed jagħmilha, u dan fl-aħħar mill-aħħar iridu jaqblu fuq li dan kien teatru tajjeb. Issa teatru għandu ħaġa oħra ġonna rajjena huwa aktar faċli li wieħed ikollu opinjoni fuqu. Inti ma tmux tal-exhibition. U tajt l-artista jgħidlu isma' Joe. Dak l-aħmar hemm wara. Ma kieku jiena kont nisfu maħna qrak jew dak ir-raġel istra ma rari tagħmilha dik. Rari l-artist viżif toqgħod tagħmilu allura x'ħassej x'inidi u tisma'. Imma meta tmur tara play, ħafna speċjalment min jagħmel, imma ħanka l-udjenzi, bdiet tagħmel extra x'taqtek iktar, jew dik ix-xena dak dejja, jew dik ix-dik kont nagħmilha. Mana di ġeneralizzazzjoni, ma nara aktar. Ma naħseb tara aktar għax hija aktar viċin il-ħajja ta' kuljum, speċjalment qed tara bnedmin oħrajn. Biex partikolarment meta l-arti tkun astratta naħseb ħafna nies, noħu minni, jien ma nkunx qed nifhem eżatt x'inhu l-valur fl-arti astratt, forsi jiena naqra lowbrow. Imma meta mmur nara play minħabba li forsi anka għandi ħafna ġejt esposta l-ħafna films, eccetera, biex għannaf meta jkun hemm il-bnedmin qed jinteraġixxu flimkien u qed jirrexta u hemm script involut, naf bej wieħed ieħor x'tip ta' esperjenza qiegħed infittex biex ħafna iktar minn meta konna żgħar konna naraw il-cartoons, konna naraw il-wrestling, konna naraw l-sports, taf x'qed fittex inti fid-drama, qed fittex it-tensjoni, qed fittex li l-atturi jkunu kredibbli, li dialogu iżommok idaħqek li you don't preempt lines u jkunu daqshekk ovvji. Biex naħseb għalhekk il-bnedmi l-udjenza huma ħafna iktar kritiċi ta' teatru tal-films minn arti oħra għax naħseb hemm kwistjoni ta' kemm ġejna esposti għalihom. Ant il-manux ta' Paċville immur ta' sekwita l-ikla romantika mal-mara jew ma' xi ħbieb intimi tiegħi. L-impenn li jitfaw f'kull platt huwa kbir u huwa rifless fil-kwalità u fit-toma. Bla dubju ta' xejn il-manux nirrakkomandah lil kulħadd. Imma Iva, però, again, rari tisma diska u taj tisma dik il-lirika kont naħdima hekk, jew dik il-ġejna sposti ħafna mużika. Ġifieri hemm dik l-idea li nagħmel lura għall-Oscar Wilde is the purest of all art forms, sens ta' li inti għalik għandek dritt kważi titkellem fuq dawn l-istejjer, fuq dan nies li qed tarax għax huma speċi ta' mera. Għandha xi ħaġa li l-oħrajn m'għandhomx. U tħoss li dak id-dritt huwa ġustifikat? Ija. Naħseb li għandu jkun hemm id-dritt tal-ħares li. U tajjeb, fl-aħħar mill-aħħar huwa naħseb huwa vantaġġ fuq il-bqija tal-arti. Iktar mill-iżvantaġġ. Nieħdu kafe jew? Iva. Qabel ma ħadu kafe, ħanġibu isma' ġibu l-trej fejn u trej. Ejja mexi ħaġa met. Isma' ħanajdek l-istorja tal-ewwel darba ħadd il-kafe. Ej għalli faqa. Għax jiena qed ngħidlek iwa, imma naf li x'ħenu tard, jiġifieri issa ħandu ma norqod, jien il-kafe fett wana ħafna. Sewa. U kelli xi 1920 kien hawn il-film Agora ta' Amena Bar. Kienu ħafna nies involuti fih. U jiena kelli kont ħadd parti, insomma kelli xi 3-4 week shoot kull jum. U kont inkun jiġifieri kelli trailer dak jiġifieri kont ngħid lallu, kont ħdejrejx il-vice. Li kienet toġobni, ma ta' għumxax ma' diġ, ma. Xeta kellek 19? Xi 19-20. U dak iżmin. Kont waftir tissir saċerdot. Zgurri, sa' kizmin. Lalla rajtu mximkini. Eżatt. U kont qed nidderiġi students fest, kont qiegħed, students fest, kont qiegħed l-università qed nidderiġi students fest. Allura kont immur, inqum fis-sitta ta' filgħodu biex nagħmel il-film. Nibqgħu sirin sas-sitta ta' flaxija, immur nirriħersja. Common room, namel s-sattajta fil-ħodu, fl-axħar, kien lej l-axħar, unrit narġan un fil-sitta, u daw rawni distrut, ġviri kien emla t-tullu, distrut. U ġviri xanor otu, mustanor otu, xeni, u da. Għallu li hu kafe, trommun, xo id-dajjaqni l-kafe, hu kafe. Għallu li ma t-falu t-sokkor, t-falu t-sokkor u ħalib.
U l-riħa dejjem kienet dejja, nemet ukoll żgħir, inti kont ġieli ħadd hekk ma qas ħafna. Uqbad insomma tfajtlu xi tnejn sokkur ħadd fajt ħafna ħalib u ħadd wieħed. Mhux ħażin. Ma sax ma tawallekx ħadd tnejn tlieta, erba, ħamsa, sitta. Fuq medda ta'? Fuq medda ta' erba' sigħat, biex nixifti ej biex għandi x-xena. U nibda niċċa, ħasbu nikkokijat kullħad, daw jadu dakħal kok, dakħal kok, dakħal tur ħal kok, għax bdi niċċarla u namri, fejn għaxċena, fejn mura l-umbrella, iġi għaffet għan, iġi ġejt ħajper, etnajdlek, ma keċċewnix, għax ħasbu l-ħat til kok, għalek, u jgħan, dik għafanna. Mela, grazzi il-manux tal-li provdew oġobu mi provdulna għallum daw leġubijiet. Nisuspetta din għal-Viga bar, għatma, Viga fruta nut bar, għatma għata, jow il-granola bar. Lim wahda, lim tiġi lim, għandek għamment, kif il-hippi ma jafx dim il-Viga bar? Ma nafx, bro. Jena naħseb, kif inti, ma nafx, jena u tħobb il-Land Rovers, ma nafx, jena għandi dubji seri fuq il- kemm inkommess għal din il-kultura ta' hippies. Mela, chocolate and salted caramel macaroon. Li għadik. Insomma, l-importanti li għaw il-pistaccio clear u salted caramel clear, vanilla macaroon u pistaccio macaroon. Di għara minn missa għal-pija fidejkom. Fejna, narakom dat. Kont qed tgħidli, għamilt il-bicep il-bieraħ. Le, inti kont tgħidli kemm għandek bajsem kbir bdej sejra u hekk biex nixfek. Il-gideb li jikdeb dan ir-raġel. Tħol għall-politika bla. Kif titrejn allura apart iġejd? Mort ma hija u rini naqxej tipo do's and don'ts, għax hija kif għadlek personal trainer. U x'nagħmlu ta' reklami magħruf. U mbagħad. X'ismu hook? Aiden Buħaġar. Aiden Buħaġar. Kombinazzjoni, għaw xaħat kien fil-klassi mi għaw, għawne, kena malta kien mizajra, mal-Patreon. Kien Stella Maris, kol? Stella Maris, kol, bħalek. U iżar minnek? Iżar minni 4 snin, iżar minni 4 snin, ma tandi uħti tarġa. U kien rridu, nifimni, l-lum immur biex niħu pjaċir taġi, viri, ma twassal it-tiflek, tatni ċertu rutina, għatma b-sajt illi ħankun persuna li noqt immur, ġimmu, naħseb dik xaħġa li tatni naqra l-Covid. Għalfej taħseb, għalfej għat maħseb li ta' tkun dik ix-xorta ta' persona? Għax ma konċ nħugu, ma konċ nara falur, fil-sens għat ma kelli problema li naf ta' wejt jew hekk. Allura, għedem kon jinnaf jo rehearsals, jo teatru, jo da' l-jogging vera dej għani jena, fim? Għat kek, għat ma tani pjaxi. Maġġili kellek sport qabel? Sport għamilt ħafna. I mean, ma kont tajb kważi f'xej. Imma l-iktar sport li domt nagħmel kien il-fencing u l-aħjar li kont. Jiena ġbuni ħafna tipo sports oħra wkoll tipo jiena, f'eżempju, billiards, chess u daffarin. Imma physical sports naħseb l-aħjar li kont fil-fencing, però kont nagħmel ngħidlek football, archery, judo. Ekk kont tagħmel l-archery, ġilmux illum l-ewwel darba li sparajt bil-feġġa. Le, llum sparajt għax tpeġi kont nagħmel imma mort minn daw il-courses tal-Marsa Sports Club hekk ta' xi sena. Fencing dom xi 6 snin. L-sports inħobbu ħafna, jen vera nammira l-atleti, tipo daw li huma ek they perfect their sport, dik il-disciplina, dik il-valur tal-ħajja, ek vera, vera nammiraħ. So, nħobb il-futbol, l-futbol nħobbu. Laqtu kol kont involut, bdejt klub, bdejt l-imdina Knights FC, ma tlet sħab joħra, dak iż-żmien. X'kien l-imdina? L-imdina klab tal-futbol, klab tal-futbol tal-imdina. Imma l-fej għażilt l-imdina? Għax ma kellux klab, l-imdina ma kellix klab, World Capital. I mean, to be fair, il-raġuni vera kienet illi aħna konna qed nilagħbu sevenesides u ridna nilagħbu aktar b'din għedu għax ma nagħmlux klab il-sevenesides. Bdejna nagħmlu xi tittamel. U titkun assoċjat bil-fors liġi tal-MFA dak iż-żmien ma nafx għadix l-istess ma x'imkien, u fis-sens ma Chadwick Lakes. U skoprejna li l-imdina hija x'ismu morna nkellmuhom u bdejna dar klab li għadu għaddej sal-lum. Ma ħadd pjaċir tal-limt ħafna hemm il-kumitat. Ġieri fundajtu inti? Jiena u tliet oħra ġbi kofundatur, ma għamiltx 6 snin viċi president. Fil-komitatu, ek.
Ix involvi l-rwol ta' vice president? L-amministrazzjoni tal-futbol, ġifieri tixtri l-plejers, iftakarni mmur eżempju, dak iż-żmien kien hemm championship manager naħseb kollha rabni hawnhekk, imma kont inħossni real life championship manager, mmur bil-bagalja ma' għawdex għand wieħed biex nixtri plejer u noqgħod nagħmlu appearances per goal u hekk u kollox. Appearances per goal? Aw, sorry, fees per goal, fees per appearance fil-kuntratt biex nipprovu noħdu għax ma kienniex flus. Kienet esperienza. U flim divizjoni kienu jilgħabu. Tibda third bil-forsi. Ma tlajna darba, tlajna second. U kien meta tlajna ġviri, ktibtilhom l-innu, ktibtil lirika u hija għax pjanist ukoll kiteb il-mużika. Kif imur l-innu? Ma ma tagħmlu xejn, aħna tal-imdina. Ejk vera jmu. Għax fuq bum bum il-bibi għadhom mad bum bum għax kavalliri hekk. Biex ma ta' konzajr ta' ġon. Xeta ngħidu? 21-22. Konna jiena l-lum il-kofundatur minnhom huwa viċi president tal-MFA Metro Paris. Mbagħad kien hemm Gilbert kemm Larry Keegan, insomma. Imma minn kollox titgħallem fil-ħajja, ġifieri jiena l-isport tani ħafna l-arti wkoll, imma l-amministrazzjoni tal-isport, eżempju, meta ġejt biex mbagħad tipproduċi hekk kollox, hemm kif tmur man-nies u hekk daw l-affarijiet il- kolla tawni ħafna l-fatt li kont ġo dal-affari ġo KSU, ġo komitati u għek. Nħedġeċ ħafna li għamlu għom. Ma s-sinsiet ma me kont t netħaddet kellna tim li reċentament u l-istess bejt najt biex ta' jien militajt f'ħafna bands, f'ħafna NGOs u perswas li kikul l-podcast ma kienx jazisti kiku għatma per eżempju manager band. Jo, għatma kellin għot n-negozja fuq il-kirja tal-garax. Mxek. Għax ma għadni 300 euro għal-sena spiex ta' bejnietna. Ġviri, jgħalmu ħafna, u partikolarment meta jkunu intraprizi b'nuqqas kbir ta' rizorsi, jgħalmu kemm b'naqam pen u naqa kreativita tista' toħlu affarijiet mxej. Kollox jaffetwa, tiskanta. Tarom iktar tard, emma, mhux dak il-ħin. U issa għandek relazzjoni mal-ġim, kemm ilek għaddejja. U lex is-sena, qed ngħidlek it was a COVID, taf kif il-COVID kulħadd su affettwa ħina, kont immur nimxi u nibda hekk bdejt inniġi iktar konxju ta' kemm niċċalla. U hekk, bdejt nindur nieħu pjaċir. Qed inżomma b'tali mod li nieħu pjaċir, eżempju mhux ħanamilek xi sija nofsem, jien ma nofsija. Prova mmur kuljum jo kważi ġibiri ma nofsija. U t-tini xaħġa, jimmi ma nofx nispiega li għazax t-tini, ma nħosni aħjar, nħosni. Naħseb illi ħankompli. U li t-tiki u xie xorta ta' zjeda fil-self-esteem? Fil-sens meta tħares lek fil-merar wien tħossu kaħjar issa? Probabli nħosni aħjar. Naħseb ta' fuqa. Le, probabli nħosni aħjar. Ma mhix il-raġuni għalfejn, iktar dik il- tħossok isek diġa bdejt il-ġurnata, pam tinimur fil-ħodu. Tik dik il-illa zejda għal-ġurnata, naħseb dik il-raġuni primarja, mhux għas-self-esteem jew għal-fatt li nħosni aħjar. Però tħossok aktar probabli virili, tħossok ħafna, tħossok fiżikli. Jiena nemmen illi il-ġisem tlaqni ħafna l-importanza tal-ġisem, ġifieri il-moħħ, l-emozzjoni, da ħadu over fin-narrattiva f'kemm nieħdu supp l-affarijiet bil-mobile, bil-affarijiet li għandna llum. Il-ġisem l-iktar li nitilqu meta l-ġisem huwa aħna. Ġifieri hemm xi ħaġa li hija aħna li jiena hija ġismi iktar mill-kuxjenza se diskutiha hekk, imma u anka ġifiri għalek jiena forsi anka bdejt ngħidlek fit-teatru nemmen ħafna fl-użu tal-ġisem u x'ismu, ma di ġabitni lura waħditni iktar ma ġismi fis-sens ta' ġabitni iktar konxu ta' ġismi. U hemm element inħoss li huwa kważi meditattiv meta tagħmel training partu li kun naqra ta' strapazz anke jkun f'ħin qasir, speċjali fil-mument meta jkollok skuot fuq darek unżilt biha. Ma tista' taħseb xej, ħlif l-iskwat li għada fuq darek. Dik sabiħa, jmin dik kienet bistiġri li meta nsajjer, jien nħobb ħafna nsajjer, ma għandix ċans nsajjer, ħafna plus il-marati għaj vera taf nsajjer, iġifieri tipo, dejjem ħad titlef. U taf li tittaħseb fuq li kellha, dik tlifta ma ħed, għandek raġun ta' tili l-għura taħseb fuq hekk biss, u għal-moment, jmin anka b'mod rudimentari fis-sens u għal-moment tiegħek dak il-ħin, tipo għad ma jista' jgħodu rek nisma' l-mużika, jgħatem, nkellem il-ħatna mal-training. Ma tafi għet nitkellem isni xibiħet li jena rappresentativ ta' nis li mwħal. Diħal għal-Olimpijas. Il-mobile tiħdu miħak?
il-mowber jihdu mija biex nduq il-muzika. Għax jina kull-jum, għet namra fuq Instagram, jina kull-jum niddeċidi x-ġurnata jih. Jina l-muzika nħobba mmens, minna l-muzika ma neħx. Umxek nċajta. Ma neħx, forsi neżisti. Imma l-ħares uħod l-muzika minn ħajti. Fis-sens it-tini. It-tini xi ħaġa, hekk it-tini tempo, it-tini da l-mużika li hija again, hija fenomenu tal-bniedem. Inħobba mens u nħobb ħafna tipi, ġifieri m'iniex jiena bdata bħall-ikel, min nistaqsini x'inhu l-favorite tiegħek. Jiena lija favorites huma boring. L-affarijiet favoriti huma boring. Fis-sens tista' tgħid li nħobba ħafna, ma nisma' mużika differenti kuljum u dik qed nallaċċa mal-ġim għax għalhekk nieħdu l-mobile u vera toġobni li nista' nisma' for 30 minutes straight ħadd ma tikelmek, qed tisma' album jew kważi biċċa minn album. U jiena meta nqum fil-għodu nipprova niddeċidi x'ġurnata hi, ġifieri hemm diski li nisma'ħhom dejjem jew eżempju jiena nħobb ħafna Leonard Cohen, allura qiegħed ħafna playlist u imma nagħmel ħin eżempju jienu sejjer u anke fil-ġim ngħidha eżempju llum kienet u vera, llum kienet Rolling Stones dej. Baqgħet nisma' Rolling Stones, issa dejja tkun Elton John dej Tom Waits. Elton John jaħdem il-ġim? Le, Elton John ma jaħdem. Naħseb diffiċli. Dejjem ma tgħandi ġim playlist. Meta l-ġurnata niddeċidi li tkun, eżempju jien naf l-aħħar darba l-ġurnata kienet Cigarettes After Sex. Da vera slow hekk mhux taħta tisma'ħhom il-ġim. Ma tgħandi ġim playlist na rock hekk old rock and roll. Anka new, għax eżempju ġbun ħafna l-Maneskin, għandi playlist tal-ġim. Imma dito ġobni li kull ġurnata, mara tgħid li naffaxxina kif niddeċiedi li llum hija dik il-ġurnata. Imma vera nħobb nagħmilha. Issa sirt, għax għamilt intervista mill-wux, kien hemm minn qalli ma jistax ikun kuljum dat-toxtot. Issa sirt ngħidha lin-nies. X'i ġej tgħidha lin-nies? Ġifieri nipposti ngħid illum għalija hija din il-ġurnata. Bħala evidenza li jisma' jiena għatta publikament ma rridx naqnejk bil-Malti. Illum x'kienet? Illum kienet Rolling Stones. Illum kienet Rolling Stones, fatwalment kienet Rolling Stones. Ma nistax ngħidlek x'għad tkun għadha x'filgħodu niġġiet qabel ix-xewwer. Fiex inta sar il-ġim? Il-ġim nasar fis-seba' nofs ġieli tardef ftit. Qabel ix-xewwer ġej intu xawer imbagħad mur il-ġim. Le. Le, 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 ma qabel il-ġim mela. Waqt il-ġim inkun ġieli, jew iddeċidejt, jew ġieli qed naħseb x'inhi l-mużika. U mbagħad qabel ix-xewwer żgur inkun iddeċidejt, dak huwa the final moment li għandek deadline. Għalfej, għax waqt li nkun qed nieħu x-xewwer nkun nisma' dik il-mużika. Komplikata tinstema' miex imma. Le, le, għandek ritwal, għandek ritwal, għandek ritwal. Għandi ritwal, eh. Le, u qed nieħu gost ostra li xi ħadd mid-dinja tal-arti qed jitkellem fuq il- l-importanza li kun hemm dan in-ness bej il-bniedem u ġismu. Għax ħafna kont niltaq ma' ħafna artisti partikolarment fl-epoka ta' missieri li speċta kienu jħarsu lej min jeżerċita ruħu kważi bistmerrija speċta qisu dawn affarijiet ta' ħamal jew ta' nisbaxxi. Speċta sabiħ li qed issir din it-transazzjoni anqax. Għax utli ħafna tista' tissapportja fl-art li qed tagħmel kif qed tgħid inspiex ta' jiena ħossa li jien ukoll bħalek nistenbaħ fil-għodu u mur nagħmel nofsi għat tliet kwarti nagħmelhom kuljum u x-xorta ta' training nagħmel nagħmlu apposta biex qisni nħoss isu tikdal boost ta' ma nasibx li hija verità, imma l-fatt hemm xi ħaġa primordjali fiha wkoll, hemm xi ħaġa li l-ġelek tħossok tajf, ġifiri l-bniedem n-immaġina kien kacċatur kien jidin. U dik ħaġa oħra jiena taffaxxinani differenza bejn il-bniedem u l-annimal. Aħna l-unika again annimal li nittrenjaw. Ma bda annimal li jagħmel training for training sake le. Jien naħseb pereżempju meta tara jinna fil-puppies jilagħbu. Naħseb huma fil-verità jkunx huwa xorta ta' training. Imma they're not training for training. Mhux konxjes li m'għandhomx mentor qed jgħidilhom. Le mhux qed m'hemmx m'hemmx omhom ta' lus ma tielu bil-minkep il dak naħseb naħjar billi. Imma naħseb li anke t-tfal tagħna fil-fatt forsi t-tifla tiegħek għadha ma waslitx f'dik il-fażi, imma t-tfal tiegħi ifittxu ħafna. Li għoddi għamlu l-lotta miħaj fuq il-tapit. Biex għan naħseb kifet tajt inti hija un element primordjali ħafna li ma naħseb ma nesplorawx biżejjed, imma naħseb li hija xi ħaġa li hija ġofina ħafna dan il-bżonn li ġisimna neżerċitawh b'ċertu mod li tqis li
oriġinarjament ġisimna kien dak li jaqdina biex nissopravixxu jiġifieri. Mhux hekk, dejjem jibqa'. U fis-sens ta' meta tara kulturi oħra ġana westernized ħafna ma l-importanza fuq il-ġisem eżempju f'ċerti kulturi oħra hija kbira ħafna wkoll, ġifieri meta tara anka fil-kultura indjana kif jaraw il-ċakras u kif qegħdin u l-yoga. Jina mort l-India, l-esperienza jiftit yoga minn hemmhekk, bel hook kif jirraġunaw fuq il-ġisem fuq in-nifs, fuq xi ħaġa bażika fan-nifs, ta' eżempju erba' tiegħek titrenja n-nifs. U dik għat-teatru hija importanti immens, ġifieri l-użu. Dak fl-aħħar mill-aħħar fit-teatru u kważi biex tirrex tanka fuq kamera, x'inhi l-unuk għoddan għandek orrejt għandek il-kostum, mek m'għandekx ġismek, ma jeżistix. L-għodda tal-ġisem, tal-vuċi, tal-nifs, hija kruċjali. Ġifieri hemm ħafna korrelatar bej l-arti u l-sport u training f'dan l-affarijiet. Jiena nara ħafna similaritajiet. Eżatt. U yoga għadek tagħmel? Le. Yoga għamilt Munnar l-Indja, għamorna ġomur Treat House. Ġo Munnar l-Indja morġor Treat House. Jiena ħanem u mort l-Indja. U għamilna dawn dal-kors qasir imma waqaft semmek. Ma naħsibx li yoga u jista' jkun xi darba f'ħajti nerġa' mmur lura ma nafx imma minix narani li napprezza ħafna bħala skola u bħala disciplina u rajt fuq u però le ma nagħmlux mal-pratika. U waqas xi xorta meditazzjoni u hekk. It-tieni verżjoni tal-app Free Hour tgħinha l-uf ta' studenti f'kull istituzzjoni edukattiva ta' Malta jqablu timetables ta' xulxin fil-waqt li tħabbilhom meta jkun daħlilhom l-istipendju u torjentom fl-università permezz tal-Campus Guide Videos. Mela niżlu l-app tal-Free Hour u segwhom fuq l-Instagram tagħhom freehour_malta. Ek dak f'dan il-retreat li kont għamilt kien hemm din meditazzjoni bin-nifs, bluzu ta' nifs, bluzu li żomm in-nifs li titlef in-nifs. Ma ma żammejtx forsi l-parti meditattiva f'ħajja. Dik nuża ħafna, dik nuża ħafna, ġifi l-lob in-nifs li il-lob in-nifs fejn kważi ħataqta nifsek mhux ħataqta nifsek imbagħad l-użu tan-nifs. Le nuża. I mean ifim mista nużax mhux naqbad tranija u qed nuża imma jgħat konxu tan-nifs. U flima punti f'ħajtek tużax. Ifimni jekk irid naħseb inkun waħda ħafna drabi irid inkun waħdi na meta jiġifieri diffiċli li nkun Josh in office rehearsal space u naqbad nuża tagħmel dar affarijiet jgħin jaħsbuk. Imma ħej, jekk titaħseb n-nifs għalija u l-ħsieb huma relatati ħafna, ġifieri jekk irid nikkrea, jekk qed naqra skriptu huma issa irid nieqaf titħa naħseb naqra. Tgħidli ma mhux tajjeb ma taħseb xejn tajjeb ukoll, mhux tajjeb ma taħseb xejn biex tibda taħseb. Taf x'inhu eżerċizzju vera tajjeb għan-nifs. Ħajżbad. Ma nafx kemm ħadd ikkonvinċuni. U lesa nagħmluh, issa nagħmluh. Nerġgħu nsaqsu, anke xi Patreon saqsew jekk issa tagħmel l-ajsba. Ejja mela. Ikteba. Dak huma dara dawk mhux affarijiet naturali, mela bdita minn qas l-eskimos naħseb ma jaqbżu. Imma mela, tlaqna lura għat-taħdida tagħna. L-irwol tiegħek ta' teatru Malta bħala direttur artistiku, meta tħall għalih? Għalfej tħall għalih? Għax nemmen li kien hemm bżonn riforma u riforma fit-teatru għajnuna biex it-teatru jibda jisir jimbiħ u joffri opportunitajiet li l-min jagħmlu differenti mill-li kien hemm. Għax nemmen li kien hemm il-bżonn u kien hemm u stajt nagħti semi. Li kien hemm bżonn li t-teatru jimbiħ li toffri opportunitajiet differenti jew aħjar. Jimbiħ f'sens jasal għand l-udjenza, fl-aħħar mill-aħħar jimbiħ għax importanti li jimbiħ l-ekonomija tat-teatru, imma jasal għand l-udjenza ħajja kelma aħjar. X'għatlek aktar? Li toffri opportunitajiet aħjar għal min jagħmel. Għal min jagħmel it-teatru. Ejn nibdew b'jimbiħ jew li jasal għand l-udjenza. Kienet ta' suċċess dil-parti tal-missjoni? Nemmen illi għamilna passi kbar, ġifieri, l-ewwel nett ħanibdew minn hemm, għamilna teatru u ġibna nies illi s-soltu ma jarawx teatru li baqgħu jarawna, ġifieri dik hija audience development. Il-persentaġġi ta' teatru Malta per se dejha s-settur pubbliku huma tajbin ħafna, ġifieri hemm averages ta' over 75% audience capacity meta jsiru ħafna mix-shows.
Pero tajt li baqa, xesiri, fa baqa ħafna, xesiri, ġvirina, wahda min dispieċiri tijaj, li xow, tamlu, tamlu sitt darbit, seba darbit, u t-waqfu. Meta, f-kuntest Ewropew għandu jibqa f-sens leċċur, erba xur, ġvirin, ma għem dik l-udjenza, għat memx. Pero għamil. Ma għat jistaj kun għem dik l-udjenza xil volum tal-popolazzjoni, għu li ju? Iva, ma jistaj kun għem, minn ħanajd, li jek xow, għarek għamil xow kummerċializm, għat għamil t-gburu għadu ġej, ġew jaraw 10,000 ruħ. 10,000 ruħ huma 2% mill-poplu Malti. 2%. Ġvjaċi, man, jekk xow mar tajjeb, u għakummerċjali da għatnit kermu għastajatru, mal-fej mandum xarru 10%, taf kif għalxie mandek xtifu jow 5%, ġvili li jaraw aktar. Sa dak xow li ġew ħafna nis jaraw, jessa ġili namlu xawz li ġew 1000 ruħ jaraw, 1000 ruħ, man enti, u dini għa problema li għatni produċu ħafna, mux teatru bis għatni, ma tara l-settur kulturali, u x-jom fuq events, illi jamlu 3 jom fuq ħafna flus biex jamlu, mi ġiraw għan ftit nis. Hemm wiss li qed jiġi prodott u allura qed tibqa' ġġib l-istess pul ta' nies u tintefqu ħafna flus fuq ftit nies jagħmluh u ftit nies jarawh. So tgħid li baqa' ħafna x'isir, eħe baqa' ħafna x'isir, sem tajna aħna. Naħseb li tajna sem f'sens ta' li għamilna teatru jinna fuq lana u ġew jaraw nies tal-għana fuq nassaba u forsi ġi jaraħ nies li soltu mhumiex theatre goers u raw teatru li fuq suġġetti li ħasbu li qatt għax aħna. Again, dan huwa frott li għadna żgħar ħafna bħala nazzjon, bħala x'ismu, allora t-teatru tagħna dejjem segwa ċerti affarijiet li qed jiġru barra u sar fuq affarijiet tradizzjonali ħafna fis-sens ta' alright għadna stejjer tagħna u kienu nies bħal Francis Abeyer u hekk. Imma forsi ma kenniex il-fakulta li ħajna għamlu teatru kif qed ngħid jiena fuq il-boxing, fuq lana, fuq il-futbol, fuq il- għamilna diversi insomma, għamilna wkoll dak li huwa naqra iktar patriottiku fuq 7 Ġunju. So dik l-ekosistema nbidlet hemmhekk naħseb naqra mill-saħħa ta' Teatru Malta, li qatt mar it-tisi li Teatru Malta jikkompeti mas-settur privat li nagħmlu affarijiet li jistgħmilhom is-settur privat għax dik ikun żball, nispera li rnexxinna, għax meta entità pubblika tagħmilha dik naħseb illi ħażin. Nikkompetu ma' settur privat. Per eżempju ta'. Eżempju, mhux ħanamlu musical, mhux ħanġibu Le Miserablu tagħmlu Teatru Malta. Fimti kun żball. Għalfejx Le Miserablu għandi jista' huwa kummerċjali, fis-sens ta' għandek l-isem ta' Le Miserablu. Issek qed tgħid li l-gvern jaqbad restaurant ċejn u jiftaħ Malta. Le aħna rridu nagħmlu affarijiet li huma b'xi mod groundbreaking inħobb ngħid fis-sens ta' li qed joħolqu ċertu lakuna li qed tgħin l-artisti żviluppaw. Permezz ta' daw il-proġetti imma li mintix qed tikkompeti mas-settur privat. Imma biex immur għalfej għalliqat li naħseb li baqa' għandna ħafna x'naslu in audience development. Issa għamilna show eżempju dak ta' Manuel Di Mek kellu ħafna rappreżentazzjonijiet minkejja li l-udjenza kienet żgħira, ma kellna xi 24 show u nibqgħu mmorru l'hemmhekk u l-idea li żżid ix-shows żżid in-nies jiġu jarawhom. Għax inti oħra, ġifiri xow jieħu rruħ fl-udjenza, ġifiri inti barra minn Malta jkollok premier li tagħmel żmien, mbagħad tarġa' tagħmilha l-play, tirranġa ftit. Aħna dik l-ekosistema maqbadnijiex, ġifiri jien meta jsir proġett tajjeb fil-fema tiegħi għandek timmira li mhur jaraw ħafna nies. Il-problema li kulħadd irid biċċa mill-pizza wan. U li jridu ndaħlu. Min huma dawn li jridu biċċa mill-pizza? Anka n-nistess u tas-settur fis-sens, eżempju, jekk inti għandek venju bħal Manuel Theater. Mela ħafna nies iridu dak il-weekend fil-Manuel Theater, mela Manuel Theater jista' jeffordja li jagħmel ikun hemm show tajjeb u jtih 3 weekends, 4 weekends. 4 weekends il-Manuel taf x'inhu huma, ġifieri għandek 1,500 kull weekend, jekk timlih kollu, m'inti kollok x'inhu ma jistgħux dakinhar, da ġifieri. Jiena nemmen li Teatru Malta għandu jibqa jaħdem project-based biex one joħloq proġetti differenti għal udjenzi differenti. X'ħafna drabi żball li nagħmlu ħasbu hemm udjenza waħda barra, hemm barra hemm ball udjenzi. Inti da bħal ikel mhux kulħadd iħobb kollox, hemm min jippreferi l-fenek, hemm min jippreferi jmur jiekol naqa' fensi, hemm min iħobb it-tnej, u teatru bħalu. Ġifieri inti hemm min jippreferi l-kummedja, min jippreferi l-dramma, min jippreferi l-astrat, issa jekk inti kumpanija nazzjonali, kif ħadd tagħmel waħda minn daw? Ġi s-responsabilta ħatiħu li inti tgħid ħanaqbad 10 atturi u jiena taf x'ħanagħmel klassiċi biss, jew ħanagħmel kollox narrattiv script-based. Le, ħadd responsabilta li inti qed tgħid dawk kollha li joġobhom ir-rock and roll biex naqbad analoġija mużikali,
jipreferu rock and roll, mussa namilulom. Le, il-kumpani nazjonali fil-fema tijie, il-lum, illi ma wirtiċ bħal ġo pajizi oħra, il-teatru għal-antika, najdlu jena, soċat ma one building work, għandu jiprovdi da kollu. Unemmen illi l-lan tagħna għandu jibqa audience development. L-lan primarju taqom. Iwa, nemmina b-saxħa di. Għana id-laka għala ġonna, xaħna b-zballi namlu kbir fil-settur. U għalli niprufaw. Sorry, nistanuż għal-kelma naraw lalla. Fil-settur ta' Mark Mallija li jistajkun. Ija, u vera namme sagrifiċi biex ma nedajx daqsu. Anka jek tisker u nifqaw kafejna ma jenex xilek. Anka jek t-prova. Fejkont. Aħna nawla f-sens ta' irridu niġu konxi tal-flus, il-venues u l-assets li għanna. Ħafna drabi nibda nisma jena u nara politika kulturali din n-dibatti ta' manis. U jibda jidu l-kara għax aħna l-model ta' għana mill-Ingilterra. Model mill-Ingilterra, men. Xie xinti tajt? Il-model għertu kum minn ċipru, minn Majorka, minn Sardenja. Li mu ma l-istat iż-żar li nistaw nemulaw li għandhom. Mm, le, u inti tista' taqba' eżempju fil-film jabdu ħafna l-Iceland u tajjeb li naqbdu l-Iceland u dal-fajti, ma ħafna drabi issa semmejt l-Ingilterra għax hemm ukoll raġunar koloniali wek. Imma naqbdu modelli li ma għal-Malta mbagħad mhux ħajaħdmu għax jekk jiena t-teatru nazzjonali tagħna għandu 425,000 euro. U teatru nazzjonali tal-Jeġ ġol-Belġu ta' City għandu 60 miljun. Għetna t-kwotawni xezat, imma biex namel il-punt. Kif għat tista t-prova tamel l-istess ħaġa? Fimt jek daw għandhom il-teatru tal-Jeġ ġol-Belġu, għandu 60 roħja da malija, jien għandi 4. U xini għallura l-istrateġija għammek? Le, ġviri, ma tistax inti tajd, li għax mbati kollu. Ma tistax temu la spiex ta' il-teatru tal-Jeġ. Ma tistax strateġija ġdida. Imma strateġija sempliċi għal-budget realistika għandek. Kella tista' ddum tittejt, aħna ħanbidlu hekk u ħanamlu hekk u taqtax fuflam u taqtax fuflam. Imma jiġu artistu jgħidu li għaxara internationalization mhux qed insifru bil-prodotti, għaxara mhux qed inħadmu artisti full-time. Imma għastax tagħmel kollox. Inti tiddeċiedi l-vizjoni u vizjoni ta' strateġija ma titkun biex tagħmel cultural shift mhux qed nitkellmu sena sentejn tlieta ta' 10 snin biex tipprova dawk it 3% iġibhom 6, 10, 10 snin. F'dak l-10 snin jekk il-budgets ħejbqgħu li huma, importanti li tibqa' tkisser in education in da biex mela l-għan huwa audience development, aħdmu l-artisti. Nista' nifhem li jkollok ta' dibattiti isma' ma di mhux importanti wkoll, mela mhux importanti wkoll. Mena ma nixtiqux namlu, mena ma nixtiqux namlu proġetti u nibatu l-artisti barra, imma jiena kif nista. Ma biex priorità. Fim, tiġvili jien l-orkestra tmur barra u l-Amerika, mux sabieħ u l-Sfin Malta jmur jittu jaw Londra, sabieħ tajjeb, u forsi fil-settur, imma jiena nemmen illi jekka u jekka għandek fin nistijak, inti teatru nazzjonali tan-nis, għandek 2% tiġi jarawk. Mela, guys, mux sa naslu, jekk ma nġibuhom, jekk ma nġibux it-teatru u l-arti bħala rutina, jiena fis-sens meta tgħix. Jienna fil-Polonja jew il-Nordic countries, it-tfal ta' 16 men jgħidulek x'ħana għal dal-weekend, mhux sebsej teatru, jibdew issa mhux qed ngħid m'hemmx problemi ta' barra l-fatt li kollox anke bis-social media jekk da kollu qed jinbidel. Il-problemi huma li huma fis-settur kulturali kull imkien, imma nemmen illi Malta anke ħabba l-fatt illi aħna żgħar missieri jiftakar l-indipendenza. Missieri, iftakar li aħna generation kull madna ta' wara l-indipendenza. Issa f'dak iż-żmien illi tom fuq l-arti kienet ħela kbira. Inti jekk iż-żien ħajt tisbħu hemm mhux tixtri dan tartisti jekk ħatmur teatru ħatmur għall-Knisja b'xejn biex tieħu siha pjaċir, imma l-flus tom fuqhom biex tiekol. Dik il-mentalità għadha hawnhekk magħna mhix qiegħda bħal pajjiżi oħra six generations. Eħed, iġbi dak uritnijom f'ħafna mitfall tagħna li daw l-affarijiet huma żgħar, li nippreferu nhom fuq nieklu pizza, imma kif tippreferi tom fuqhom tikol pizza u ma tmurx tara t-teatru nazzjonali tiegħek, tara teatru tajjeb, hawn min argument isma' ma hu teatru tajjeb, imma niddibati tmur tarah biex ikollok. Jekk teatru x'tajjeb jew le. Mistoqsija fuq audience retention, kemm minn dawk l-uħud li. Speċa jgħam memmuż ma dal-li għattajt inti. Kemm minn dawk l-uħud li jiġu jaraw wirja teatrali ta' teatru Malta reġaw ġew?
em sondaggi, em tarriċ. Imma huwa buwa hogwash l-ħana, il-fissens ta' huwa buwa, għax ħan respondik mill-li naħseb, għalfej. Għax dik oħra, l-istatistika, d-data, tiswa l-flus biex tagħmilha. Dik hija xi ħaġa li għandha tiġi regolarizzata mill-entitajiet pubbliċi kollha f'daqqa. L-NSO da xol ma jamlux? Xinu? L-NSO da xol ma jamlux? L-NSO jistaw jamlu t-testik, ma ħanaj, we're reinventing the wheel, fil-dinja kolla, fil-dinja kolla, it's true ticketing. Ok. It's true ticketing. Ma l-inti taf mim ġi, taf mim fejġejn, taf għalaġi, tista s-saqsiħ għalaġi, it's true ticketing. Aħna kienem provi biex jisir ticketing system, ma kienx tajjeb, issem ticketing systems lemmuna. Dik l-affari bazika, ila fuq nismaħa fuq policy strategy zuwek. Zmin u qatt ma saret hija kruċjali ġvien jien nista' nirrispondi kun ngħidlek eħe nara u xuq hemm nies ħafna nies li jgħidu n-nastra ara rajna oh, ta' teatru mal vera ħassejtni dal mort nara ta' Manuel Dimek, issa forsi niġi nara ta' wara jekk neffordi għax imma aneddotali m'għandekx ma tistax tikkwantifika. Which is a pity, which jiena ħossni guilty wkoll jiena parti minn sistema li għadha ma rranġaġ din l-affari bażika. U wieħed jassumi li jekk lan huwa li nkabbru l-volum ta' udjenza l-ewwel ħaġa li inti tibda mill-istatistika, trid tibda mid-data. Mhux hekk id-data hija importanti ħafna kif ġew xi jaħdem. Mhux jerġgħu jiġu dik hija kruċjali. Għalfejn ma jerġgħux jiġu. Naqbel ħafna jekk il-prezzijiet hu mhux tajbin u mhux għoljin minn qed jarhom għoljin. Ġifi hemm balla data li sfortunatament hemm ta' saru ġifieri eżerċizzi żgħar, però there isn't dik narġa' ngħid il-problema li nippruvaw nagħmlu 20 ħaġa, tek tara l-affarijiet tagħna strateġi 20 ħaġa. Aħna nagħmlu waħda f'sentejn ma nagħmluha tajjeb. Jien dejjem hekk minn darba meta kien hemm x'ismu kuntatt nara ħafna affarijiet, ħafna fond differenti, ħafna. Is Santa Maria, fimta, I mean, dan dil-izola. Ġifri, dawk il-520,000 li semmejt, dawk, kif jiġu imqasma? U inti taħseb li jistgħu jiġu imqasma aħjar il-fondi pubbliċi? Qed nagħmlu użu tajbin, użu tajjeb minnu? Diffiċli tiġġeneralizzax qed titkellem fuq settur sħiħ. Jien nista' ngħidlek il-520 huma line vote ta' Teatru Malta. Nispera qed nużawhom tajjeb fil-kastor tiegħi ukoll illi qed jiġu użati żjiena ma' kif inqasmuhom staff, loġistika, programmar, għamilna PhD, nagħmlu proġetti ma' għamiltu PhD, xiġifieri, bdejtu PhD. Sponsor jgħidna PhD fuq l-istorja tat-teatru, x'dik problema oħra li n-nies hemm barra manka min jagħmel it-teatru ma jafx jidħolu jgħidlek in-90s u Landmark Production kienu daw. Daw kienu d-diretturi, da kellhom dal-istil m'hemmx dik l-analiżi kritika. Palmeta l-Ingilterra jgħidu l-90s isu kien l-in your face period jgħidu l-kellhom ħafna in your face theater sara kienu. Aħna diffiċli nagħmlu għadik stajt li għadna sema importanti. Ma issiba importanti li xaħat li prattika t-teatru jkollu l-idea tal-istorja. Ma ora sal-ħadnu ta' Derek mhux tranzazzjoni kif ġipu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjunsa biex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin ta' disa' fejnhom il-belt, ibgħat WhatsApp li Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Kruċjali. Issa qed tgħidli xi ħadd li jilab il-futbol ma jafx li jeżist, I mean ma jafx li jeżista Cruyff jew Maradona jew da, I mean għax forsi mhux l-ħajra analġija, ma f'kollox nagħmlu hekk fix-chefs, kif dew ix-chefs għal kif żviluppa li kera, inti mhux qed tiżviluppa jekk ma tafx. Min għalik li probabbli qed tagħmel l-istess affarijiet li min għalik u tiskopri li saru fis-60s fl-MITP, fimt diġi li smagħha minn da. Imma ġif importanti ħafna għalija. Jiġifieri għax kont nirrispondek kif nużawhom, hemm aħna jien nipprova li nkunu pubbliċi ħafna kif nużawhom u kif x'ismu. Issa kif qed jintużaw fis-settur kollu, again. Hemm ħafna empire building, jiġifieri hemm ħafna nies li jgħidu lek isma' ħanibni l-imperu tiegħi nara kif nużhom jiena u mbagħad l-oħrajn. Imma d-dawl 520,000 qed li tużawhom fis-staff biex ovvjament ittalgħu l-produzzjonijiet tagħkom. Xek li huwa l-maġġoranza u tal-użu. U kemm minn dik iċ-ċifra qegħdin tużaw biex tagħmlu din l-audience building li qed tgħid li hija priorità? Mela, l-audience building per se x'inhu? Ġi meta taqbad how do you build an audience? Billi ġibom jaraw il-shows.
Bena, l-ewwel ramajt għandek ċertu forma ta' branding. Illi hemmhekk irnexxinna teatru Malta huwa ħames snin. Għadu żgħir fl-aħħar survey ġejna. One of the minn għalija r-raba PCO li ktar li jafu bina. PCO bin? PCO Public Cultural Organization. Sa mhux qed ngħid jiġifieri għax għandha mhux kompetizzjoni di oħra, aħna rridu nkunu in collaboration, ma' settur privat huma nanfus m'hemmx kompetizzjonijiet. Imma li qed ngħid huwa li minnaħa ta' from a brand point of view, from a consciousness point of view, n-nies hemm barra skont das-survey li għalmenu das-survey kien se professional survey li Abdul Arts Council biex jittestja kif ħassewhom l-udjenza waqt il-COVID. Li kien miżinterpretat naqra to be fair fuq in-numri, għax bdew saqsuhom mistoqsijiet relatat ma' l-COVID jiġu xiraw teatri għalhekk. Imma li kont qed ngħid huwa mela inti għandek parti mill-budget qed imur għall-branding biex intgħidlhom isma' aħna teatru nazzjonali aħna qegħdinha għalikom nagħmlu produzzjonijiet. Il-marketing tal-proġetti stessi se wieħed jargumenta li huwa isma' developing an audience għalfejn għax inti l-catchments tagħna huma differenti. Il-play ta' Tony Drago ħadd ipprova taqbad catchment ta' nies li jħobbu l-snooker jew li huma mill-belt jew li jinteressuhom il-Maltin f'Londra u forsi mhumiex tat-teatru ma dawk qed ipprova taqbadhom part of your audience development. Jiġri nista' nargumentalek ngħidlek isma' mela l-marketing budget tagħna kollu audience development, għax hekk aħna mibnija bħalissa. Però mbagħad għandna proġetti oħra bħal eżempju għandna proġett Gażin 60 fejn għandna qisu l-Teatru Nazzjonali għax-xjuħ li dawk hopefully jibdew jiġu jaraw affarijiet oħra wkoll. Wieħed jista' jargumenta li kulħadd. Kif ħadd iġbdu l-anzjani għat-teatru? Li għandna opportunità ġifieri biex imorru jagħmlu workshops jagħmlu teatru. Biex jipprattikaw. Biex jipprattikaw, ma xa li t-tafraċ u għek. Kif ġbidna l-anzjani għat-teatru, għamilna pantomima anzjani biss, kull minn tara fuq il-park kien anzjan. Ġew jarawa ħafna anzjani, l-anzjani għal-anzjani kienet 60 plus konna t-najdu la, kien jisima ħaxjuħ. Kelli dibattitu ma persuna fuq kelli stista ma ħaxjuħ, ħaxjuħ rawa delegatorja niftakar. Ma xa t-najdu, ma zon kienet interessant. Kif tara, għax fil-faċ xinaċ xjuħat? L-ansamijajn ħanajt anzjani. ħassejtni, le, u mbagħad warat għalfej ħassejt. Le, imma Tommy, fis-sens, chicken and egg situation, xi bdiet il-relazzjoni tiegħek mal-kelma xjuħ illi ħażina jew ta' minn qed jgħidha jew il-kelma xjieħ. Il-kelma xjieħ ġejja minn xejk. Ix-xejk ix-xieħ għandek rispett kbir lejhom, ġbija aħna ġibni għal ix-xieħ dak xieħ. Anka f'ċerti familji fil-mafja x-xieħ fil-dak kienet ix-xieħ xi ħaġa ta' rispett. Issa nistgħu jew argumentaw ma lejja nerġgħu nġibuha ta' rispett. Jien xieħ. Jew ngħidu wara dik li issa dik hija issa. Issa jiena to be fair ma rridx nidħol f'dal għax dan hemm esperti bħal Andrew Azzopardi u oħrajn li forsi jargumentaw u jirbħuli l-argument. Għax huwa l-qasam tagħhom. Għax huwa l-qasam tagħhom. Le u nista' nara ċertu validità fl-argument ta' isma' ħjar issejħilhom adult. Old adults u xi ħaġa hekk, imma jiena dal. Jew ukoll terminoloġija. U tittara minn fejn ġejja l-kelma huwa fejn bidlet, għax kif inbidlet, kif ġibna xjuħ derogatorja nistgħu nerġa' ġibu allura jekk nagħmlu kampanja tajba. Imma insomma għax badna tangent. Ma nafx irrispondi lek xi domanda. Fej tella di ta' ħaxjuħ? Di tella ġu ħalluqa ġu l-metanoja, ġu teatru metanoja. Għax nħobbu nużaw da' teatri. Dik oħra, l-użu tal-ispaċju ta' teatru Malta, ta' huwa parti mill-audience development. Ta' Tony Drago minn ġol Gażin ta' La Valette. Manuel Demek fil-ħabsa. Eżatt, fil-Manuel Demek fil-ħabsa. Lana play fuq lana ħadnija ta' Sliema. Jidir li Jimmy jamel xitur fil- Jimmy jamel tur fil-Gażini. Fil-Gażini u għaka fil-klubs tal- tal-Pigeons u ek. Tal-ħamim, imma mux Malta dik mali jamel. Le, Malta bdiet, un bat marret barra, kol s-sara ġaġġit Malta minnija l-Istitut Kattolku, milux parti mill-European Theatre Conference, ġibna konferenza Ewropea post-Covid Malta. Da kollu għa strategija għalfejn użaw dal-spazji kollu differenti. Fis-sens li għax, għax inti jista' jkollok teatru nazzjonali ġej ħdejk, għaw, faċċata għaw, ħallu għem dawk. Ġifieri hija parti mill-istrateġija. Mhux hekk. Mela. Mbagħad il-ħaġa l-oħra li għad li kienu kollha tiegħek, ma nafx jekk tħoss li eżawrejniex din it-tema ta' x-xewqa tiegħek li kollna aktar volumi. Ma nafx sawna ma solvejni jiżgur. Ma solvejni jiżgur, le. Le, ara, jiena nemmen illi biex ikunem aktar volumi, jridu jitaqdu aktar fonti pubbliċi, jridu ikunem aktar ħsieb konġunt inqas materjal biktar nies illi. U mhux qed ngħid li l-valur ikun fin-numru li jiġu, però għandna ċertu responsabilità
fil-fondi pubbliċi illi naraw li kunem iktar kontrol fuq min qed jiġi, kif qed jiġi, b'xej, kemm hu l-biljett. Irid ikun hemm strateġija aktar anke għall-biljett, iridu nitkellmu isma' il-prezzijiet kif huma, kif qes kif sejrin. Għax inti issa hekk għandek eżistenza ta' eżempju tajjeb li jkun hemm unions jew affarijiet bħal mejja hekk li ħajbdew jitkellmu fuq isma' l-artist irid ikollu minimum x'isma' x ma nistgħux nibqgħu li daw qed jitħallsu mhux qed nara mela tajjeb. Imma mbagħad jekk inti dawk il-kossa jikbru għal-producer, mela l-producer jekk mhux saj it-ticket ħajollih, ħajibda jkun hemm il-problemi. Għax dara jekk inti qed tmur tara musical fejn ti Londra tħallas 90 sterling u għamalta tħallas 20 euro, mela problema. Allura jekk ma mhux dakollu jiġi diskuss flimkien mas-settur privat, kontinwament kemm ħatolli l-biljett, kemm ħatolli l-fiż, tajjeb qed nara. Il-konsegwenza finali taħseb li tkun li jkun hemm inqas produzzjonijiet. Jiena naħseb illi għal-pajjiżna għan, mhux qed ngħid għas-settur privat issa. Is-settur pubblik ukoll jista' jikkonsidra, imma s-settur pubbliku definitely I think there is too much being done u too little gained. U is that due to a lack of analysis? Li qed nagħmlu mingħajr biżejjed strateġija? Sempliċement qed nagħmlu. Naħseb li nkunu ultra simplistiċi jekk naqbdu raġuni waħda, John, fis-sens ta' hemm ħafna raġunijiet hu, hemm ħafna raġunijiet għal min tittara min, kif, kome, hemm ħafna raġunijiet, imma fis-sens hemm rieda tajba, jiena ġifieri parti mill-problema hi wkoll li xi daqgħet is-settur privat hemm ċertu pessimizmu li s-settur pubbliku jew jara bħala kompetizzjoni jew jara bħala jminu di relatata ma kif wieħed ħares lej. Entitajiet tal-gvern, għax dana oħra, jiena dejjem ngħid, aħna m'aħniex il-gvern, inti hemm differenza kbira bejn il-gvern u l-istat. Aħna m'aħniex il-gvern, ma hemm barra jarawna bħala fis-sens jien biss jien service provider, jien għandi kuntratt su li parti mis-service tiegħi nagħtiha. Imma l-entità Teatru Malta National Theater m'għandix titħares bħala entità tal-gvern, dik problema. Jekk il-Ministru qed jara entità tal-gvern, jiġifieri li jista' fimtni hija sussidjata mill-gvern, imma mhijiex il-gvern. Iġieri inti tgħid li l-gvern m'għandux li l-politiċi m'għandhomx ikollhom jed politiku fuq dak li tagħmel Teatru Malta. Ma jistax politiku jiġi jgħid li kif nipprogramma? Kif ikun itlaq? U qatt ma jkun hemm di xorta ta' antil. Li kieku pereżempju xogħol jiddeċiedi ħajjagħmel play fuq l-istorja ta' Defni. Nistgħu nikkonsidrawha għandna play li qed tikteb Simon Spiteri parti minn proġett jismu Pipelines Ewropew. Pipelines huwa fuq l-idea tal-gass u l-elettriku u aħna ħadna din l-idea tal-korruzzjoni li tibda mill-istorja taż-żejt, tibda x'ġarab l-elettrogas, u hemm ukoll ispirata minn x'ġarab Defni, ġifieri dak is-suġġett mhux suġġett li ħanibżgħu minnu, imma le għandna jkollna kull dritt li d-direttur tistgħu jiddeċiedi li jkollu dak il-ġismu u ministru ma jistax iwaqfu issa jkun hemm diskussjonijiet, ikun hemm taħdidiet iwa jkun hemm, issa mbagħad jiddependi mill-persuna, mill-persuni. Ultimately it's always up to people. Iġi nistgħu nitkellmu fuq strateġiji, nistgħu nitkellmu fuq policies, fuq kif imma ultimately it's up to il-persona li qed jiddeċiedi din ħaġa u x'sir jew ma sirx jew se jħall il-ministru jindaħal jew le. Le isma'ni jiena ministru għal xiex qiegħed ministru qiegħed biex jirregola, biex jikkontrolla, biex jara fejn qed imorru l-fondi, biex jara li kollox jitilsew fis-sens fid-dinja ideali ġibi tajjeb ma hemm xejn ħażin li kollok relazzjoni ta' dibattitu ma' ministru anzi da. Wieħed jista' jargumenta u jiena ġieli ħsibta diġ bi għandis bżonn Ministru tal-Kultura. Għax jgħam min jgħidlek li kollox li tiġi taħt Ministeru tal-Kultura, għandix bżonn li tajjeb naqbel maħamma, id-dibattitu jinteressani. Fis-sens jekk inti għandek l-Arts Council, jekk inti għandek l-entitajiet illi suppost huma at arm's length jirregolaw l-Heritage Malta tirregolaw hekk. U qed jirċievu l-fondi daw, fil-verità, l-użu tal-Ministru tal-Kultura u Ministeru tal-Kultura x'inhu? U okay, li poġġihom kollha f'daqqa u jara li qed jagħmlu sens ma tjaddi ħafna drabi tru l-kunsill u ma forsi flus nista' nużaw mod ieħor, ma nafx nħalli hemmhekk, ma ġieli ħsibthom daw, ġieli ħsibthom ġieli għaddew minn rasi, fis-sens ta' ħadd naqqas dik l-idea li xi ħadd imur il-Ministru isma' prova milli għajmin nafu bihom daw ir-realtajiet. Issa mbagħad kif qed ngħidu hemm ikun hemm dibattiti li huma ħelti wkoll ta' isma'.
din ma tistax issir, din hija fuq il-politika kulturali tal-gvern din tagħmel sens. Hemmhekk ovvjament wieħed jirbaħ l-argument, il-gvern għandu bżonn politika kulturali u kultura għandha tkun kruċjali f'dak il-punt. Imma huma għalija huma dibattit interessanti anke. U qed nafx qed nistaqsik, it-tendenza globalment x'inhi? L-udjenzi qed jiċkienu qed jibqgħu l-istess, ġiri lilin minn xtutna. L-udjenzi timorru iktar it-teatru, inqas it-teatru. Diffiċli li wieħed jagħmel analiżi dinjija, ġifieri il-Ġappun, iċ-Ċina, l-Amerika, l-Ewropa, bl-istess mod. U qasnaf ngħidlek ġifieri b'mod li ngħid isma' qed ngħid xi ħaġa tagħmel sens. Għax pereżempju ċ-ċinema tiċkien. Ċ-ċinema tiċkien u l-minnija l-PW. So, xi ħadd ħareġ survey li qal li bajbaj minn għalija 2050 l-industrija tat-television u tal-streaming services ħadd tkun ħafna kbar minn dak. Fil-fatt aħna jiena waqt ikona morna dal-konf mhux konferenza eżatt kienu qisu dal-kors ta' producers Ewropej, insomma, jażluk mill-pajjiż, hekk morna jiena waqt u Carlos. U naħseb xi raba' seminar qalulna issa. Jekk tridu tagħmlu films biex ikollkom udjenza kbira, tridu tagħmlu films li huma mmirati għal nisa tal-fuq minn 60 sena. F'dak il-punt jiena laqt il-laptop, tfajtu fil-bagali u tlaqt il-barra. Biex ta' hemmhekk bdejt nifhem kemm kienet qed tiċkien brata rapida spiex ta' u ma kelli ebda ħajra noqgħod nagħmel film speċjal dom inħobba u nadura spiex ta' ma mhux beħsibni noqgħod nagħmel films. Mhux hekk, imma l-business huwa parti kbira mid-dinja tal-film, probabbli akbar mit-teatru, fejn it-teatru ħafna drabi huwa mejjun mill- Insomma, fl-Ewropa film mejjun ħafna ġifieri. Mejjun u għandu jiġi mejjun ukoll bħalma mejjun għall-video games ġifieri għandu jiġi mejjun ħafna u l-vuċi Ewropea tiġi mejjuna aktar nemmen fil-film. Però biex nirrispondik fuq it-teatru ġifieri wieħed ara jiena nemmen il-teatru ma jistax imut, għax aħna għandna bżonn biex nagħmlu teatru. Issa din kien qed nitkellem f'dinja fejn nitkellmu fuq Metaverse u fuq il-fatt li ma nitilqux mid-dar u mmorru x-xogħol u qed nixtru l-art wrex u l-flezzijiet u l-da f'dinja li ma teżistix. Jiġifieri qed nitkellem ukoll minn dak li naf jien s'issa. Ma jiena nemmen li ma diffiċli jmut jekk wieħed jara x'qed jiġri. Eżempju meta tara l-ħabs tat-teatru ġbik taqbad New York, Londra, tkun hemm ħafna teatru different interattiv, teatru li jitratta anke suġġetti bħal film, li inti mort tara Star Wars imma rajtu kważi live. L-Amerika qed jagħmlu ħafna minn dat tip. Għax fil-fatt dik id-distinzjoni le kważi bej teatru u film li teatru tarah quddimek live. U speċjal l-idea li spuntat meta bdejt isem il-metaverse huwa li naħseb hemm kompletament il-possibilità li teatru jisib postu fil-metaverse? Jina lija ma jkunx teatru. Għalfej, ma jmux xort għandek l-udjenza. Biex naħseb waħda mill-iktar affarijiet eċitanti ta' teatru li qed tara ssir hemmhekk quddiemek, taf li hemm il-potenzjal li xi ħaġa tmur ħażina u speċi ta' you kind of standing at the edge of your seat, għalmenu din kienet tkun l-esperjenza tiegħek tkun qed nara n-nies jagħmlu l-freestyle. U naħseb li dik hija l-iktar ħaġa li tiddistingwi teatru mill-film, mhux jekk nistax immur fuq il-palku immissu fiżikament, imma li qed nara l-armonija ta' bej l-atturi, dak li ħala id-direttur, il-kittib qed tiżvolġi ruha, qed timmanifesta ruha waqt li fil-preżenza tiegħek. Le live element. Imma inti anke jekk tara xi ħaġa live fuq video u video artilu jeżisti żmien għax din qalat ħafna fil-COVID daw il-konverzazzjonijiet, isma' jekk nagħmlu play fuq Zoom u qed jarawni nies fuq Zoom teatru, tista' se jaħlu xi forma ta' teatru, ma għalija huwa video art, huwa lob li qed tagħmel bil-video. Ma naħsibx li l-bniedem l-attur u ħa ngħidlek għala, l-attur qiegħed jeżisti għall-kamera hemmhekk. Qiegħed jeżisti għal Metaverse dak il-każ għal-digital. Inti jekk tikol waħdek, jekk qed tikol waħdek u nidħol jien fil-kamra, qed tikol differenti. U dik inti differenti mal-ewwel, you're in performance. Dapper meta taf li xi ħadd qed joħodu dak il-ritratt jew ma tafx. Jiena mill-esperjenza tiegħi meta l-atturi jkunu jafu li ġejjin joħdu lhom video dejjem hemm mhux differenti.
fis-sens ta' relazzjoni mal-kamra hija differenti ħafna. Jiena nemmen f'dik hemm xi ħaġa rudimentali fit-teatru li tmut wans li qed tagħmel, mhux l-istess għal hija. Imma għax l-udjenza iżid dimensjoni tik xi xorta ta' enerġija, għandek xi xorta ta' feedback loop bejn min qed jippratika u l-udjenza. Għax f'dak il-każ naħseb fil-metaverse jista' jkollok. Kemm mhux wisq artistikament u wisq ħafna x'ismu inti. Inti miż-żewġ. Le, jena għandix fid-dnub. Tgħix fid-dnub. Imma għandek. Għandi mara i. Għandek il-mara. Immaġina l-mara tiegħek. Il-mara tiegħek qedgħu miegħek waħdek magħha, qed tkellimha u tista' tbusa, tista' ma tbuxix, imma qed tkellimha. Issa mmaġġ dik il-konverżazzjoni, il-mara tiegħek qiegħda għawdex u qiegħed fuq screen. L-istess eżatt konverżazzjoni. Inti John l-istess? Le, ma d-distinzjoni hija li nista' missa speċa. Imma inti qed tħoss u tagħmel l-istess affari, jiex jien ma nemminx li tagħmel l-istess affari. Jien ma naħsibx li dak il-ħin neżisti bl-istess mod mal-persuna, jiġifieri relazzjoni tiegħi mal-persuna bl-istess ħaġa, l-istess konverżazzjoni fuq l-iskrin, mhijiex l-istess bħal meta jiena qed inxomm, qed għaw, qed ħdejja, jiġifieri l-idea ta'. Naħseb naċċettajt, u meta semmejt ix-xam, naħseb once you put in the olfactory element ukoll. Naħseb vera żid dimensjoni, għax meta tkun qiegħed fl-udjenza kollha qed nisimgħu l-istess akustika, jekk kien hemm pereżempju l-smoke machine kollha xammejna l-istess rieħa, and I think there's a certain element of communion that is transferred through the senses that we are all experiencing in the same way. Yeah, manka basic. Iġvi, kiku jina naqbat insabbat, għuna jidak, John, xaqqalba, tlaqt il-barra, jina naqbat insabbat, un kisse. Il-relazzjoni ħajħossu dawk, jgħad differenti ħafna. Kemmin minn qed jismaw, kemmin kiku, qed jara recorded. Anke kie qed jara live, li ħajħossu dawk, li ħajħossu minn qed jara live recorded, fil-film għatija jgħad differenti, man somma nistaw. Għabba l-prossimita. Ux kienem tajjeb, meta tħalt? Inti insomma teatru Malta mill-bidu kont qiegħed hemmhekk. Kien l-ewwel direttur artistiku. Teatru Malta żgħir, 5 years ilha, 5 snin. Sewa. Mbagħad television hu. Television nifhimni kien hekk COVID kien prodott tal-fatt li events teatru hekk naqsu, jiena soltu kont nagħmel music fost affarijiet oħra ġieli xi ħaġa fuq film, produċi, casting hekk. Ġiet l-opportunità rondu ħabib tiegħi, nafu l-xulxin żmien konna anke nagħmlu. Ftit affarijiet flimkien u għamna żmien. Anyway, d-baħratna naqrajna għu. Iħobbu d-baħrijiet u dak smajt jena. Ejja, iħobbu. Atleta smajt jena. Mux marċina namillu reklami, ma. Iħobbu. Kien iħobbu. U inti iħobbu d-baħrijiet? Kien iħobbu aktar. Nħobbu, jgħamini iħobbu jaxi, I like having a good time, f-sens ta' ma b-mot ġibri minix ma naqisni xie party. Għatma kont xie party goer u dal-affarijiet, pero kont kien hemm żmien fej kull qatra pjaċiri hekk tieħu pjaċiri, ma jew ħadd mur tara xi futbol tim jirbaħ mbagħad mur tiċċelebra magħhom ta' parżu magħhom jew xi festa jew xi da. Ma sabiħ tieħu pjaċiru. Kont fittex il-gost. Ah, dek fitxu l-gost, nimmaġna li hija. Għaddin ovvjament fil-parametri fil-parametri kurrenti il-gost number one, il-gost fil-ħajja tal-bniedem jinbidel ħafna. Llum il-ġunat hekk nagħmel affarijiet li għamel ta' xar snin ilu problema nħuġ l-istess gost. Illum il-ġunat hekk immur l-alqa ma' tifla nilab mal-mus, nieħu pjaċiri għax snin ilu fil-ngħidlek fih ħadd. Għandek għalqa? Nannu għandu għalqa u missier il-mara għandu għalqa. U niklu l-bajt organik aħna. Nejjien hekk pal Schwarzenegger. Tafx aħna lagħi nieħdu d-duck eggs meta jkollhom. Ma nafx għax doqthom ma f'gazduhom. Le. Kif jittiklu d-duck eggs? Stess, ma ġas għandhom il- mollija. Ċenet kienu fuq d-duck eggs. Le, tista' tagħmilhom l-istess mod, imma tajbin ħafna tiegħek. L-istess mod tal-lihom. Eh, tal-lihom, tista' taqlihom, tista' tagħmel li trid, jiġifier qed ngħid sabha scrambled egg. Sajt bajt żgħir ħafna daġi. Le, anzi, bajt kbir. U iktar kremus u hekk tajbin. Interessanti. Nippruvaw. Għandkom intom? Imma dak bil-palissa ma mhux qed jagħmlu biż-żmien sejt meta jtina. Imma eħe ġieli sambat inġiblek. Awi jena bertja għandek. Podcast, l-studio ta' fejjed. Eżatt, sena fejjed. Kif kienet? Il-television kif kienet? Mela, serata ron kienet esperienza interessanti. Fis-sens, il-television huwa mostru li jena kont naf, qabel għax kont nara ħafna television meta kont żgħir jena. Italo fajlet ħafna, nitkellem bit-Taljan biss għax tallimtu mit-television.
bħal ġenerazzjoni kollha tagħna. Dik taffaxxinani, juri kemm hu b'saħħtu l-azzjoni u l-daxi ma kontx naf xejn u issa naf nitkellmu aktar minn studjah meta kont żgħir kienu jiġu biex nagħmluhom l-composition jiena flow level. U jgħidlek ukoll kemm importanti li jkollok ħwejjeġ ta' entretteniment tajbin biex il-lingwa tkun tista' tissopravixxi. Ekku. Ekku li hija lakuna li għandna aħna hekk sejjer għal dik. Imma it-television. Insejjer kollhom kien bro ma xi il-mappa li tlifta kelli mappa u armejta u wasalna fil-bajt tal-papra ġiri. Eżatt, u s-seratron. Seratron kien proġett li kien sfida kbira u minn ċempilli, insomma, wara xara bank, sfida enormi. ċempilli ek minn? Ron? Jien sfidi nħobbom u insomma il-problema kienet il-ħin is-soltu li daw ċempluli u issa xahar wara kien ħajkun l-ewwel programm. Kien hemm ċerti affarijiet lesti tipo s-settu hekk u ridna naraw naqra kif ħa. Da ma kienx hemm kontenut, iġifieri l-idea kienet isma' ħajridu nagħmlu programm x'ħanagħmlu. Allora kellna nikkrejaw struttura lingwa fil-bidu kellna anke jiena nittesti naqra affarijiet u hekk provajt nieħu naqra affarijiet. Li jaħdmu mediterrani, italjani, amerikani u dal-affarijiet, ovvjament, wieħed trid jispira ruhom li qed jiġri fil-kuntest tal-ħin li ma kienx hemm marendi u dal-affarijiet. Naħseb li saratron kien suċċess fis-sens tan-numri, n-numri għamlu suċċess. Min krejajna lingwa. Jiena li importanti ħafna s-satira. S-satira għalija nieqsa ħafna fuq television, estremament, jiġifieri pajjiż mingħajr satira jitlef ħafna. U aħna s-satira nibżgħu minnha, nieħdu għalina, hija importanti immens. U nemmen li saratron ta' ħafna. Lej dik. Inħoss li Serataron kien kif tajda Serataron? Serataron. Jien ngħidha Serataron, u jgħidha Serataron, għax ovvjament hu daqsxejn narċisist. Imma jiena Serataron kont xtaqt li nsemmuh Serataron għax kien Serata Maron. Minħabba li doqma satirikon ta' li huwa l-film ta' Fellini ma' qabel kien hawn il ta' Augustu, il-satirikon kienu serie of satire scripts, lower satire scripts romani. Mi familjari maħħom, jek juħġ bok, Adel, għaxet nħroċ tal-ignorant, grazzi. L-irritajtu li kienem punt fej Serataron, jow Serataron, sar beda iktar jimxi lej modijiet satiriċi. Niftakar per esempio kienem moment, u naħseb lana flilek bat li jolaqas il-Gabriel, fej Rona bil dal-monologu. Fej kunet jiktab itra, nsejt il-min kunet jiktiba, u bat jikun fuq il-telefon, u bat jimminom jikun hemm xi botta fuq speċa litra ta' Cardona, u bat jimminom ta' jidu għax midjun lejkom, u l-punchline kienet ta' Karstanio Navarra. Ġbal, speċa li kontu tuħdu ċertu riski li għajla ta' rom fuq il-telefon. Aħna kolla namlu meta. Snilu kolla namlu minimissu fuq il-Malti, imma bxebba ġliet, ġifiri. Kienem, fil-sens, kienem diskussjoniet, kienem ġliet, kienem ħafna awareness. Kif it-tieħda ħaġa bħal dik fil-PBS? Kienem ħafna awareness, jien ovvjament kont qiegħed daqsxejn, ġifiri kienem il-PBS qabad kumpanija, il-kumpanija qabdet lili biex nikkrea l-prodott u allura ma konġ direttament. Jgħat f-konverzazzjoni ma l-PBS ħafna drabi, ma nqala u affarijiet anka fuq l-użu tal-lingwa. Jina din ma tistax wara ċertu ħin tajt zopp fuq il-televiżin, mux nqajdek għajt zopp għax għajt zopp, imma ktaqliblu tara kazzo u ktaqra kant kullħat orrajt, dik taħraqni ħafna jien. U l-Malti jibqa' b'dawk il-lingwi, b'dak il-ktajjen, għax ġajsa, orrajt l-affarijiet li nbidlu, ma xorta hemm dil-kuxjenza, tinsiex għat hemm nies li jilhom jaħdmu hemmhekk żmien twil. Allura iġbik hemm konverzazzjonijiet. Ma partikolarment meta għamiltu per eżempju dal-monologu u x'għandar da, kien hemm xi forma ta' reżistenza? Le, ara ma kienx ukoll hemm reżistenza a priori, għax jiena kont il-mudell ta' direttur artistiku fit-televixin ma naħsib ma almenu ħadd l-impressjoni li vera mhuwiex xi ħaġa komuni. Għax jiena rwol tiegħi damu biex femuh, kellix kuntratt, kont inneqret tal-kuntratt. Pagamenti u daġi, il-wol ta' direttur artistiku jew ta' creative producer fil-television, f'dak it-tip ta' programmi naħseb illi. Jo, ma jeżisti xew rari ħafna. Issa ma nafx, issa tista' tgħid li isma kien hemm probabbli mal-Where's Everybody kien hemm inkellu forsi dar wol ma mhux uffiċjali u hekk ma nafx, ma nafx, ma nafx niġi qisni
Imma nemmen li serata non ta' lingwa differenti, ja' krea affarijiet li huma differenti u ta' ċertu valur fissati, rasta tajt li kellek rezistenza qabel wara, qabel ma tantx, wara kenna botti u ħafna. Imma kenna botti u koll meta għamilna Hotel California l-ewwel darba fuq television. Fim ta' aħna għamilna jina, naf l-ewwel darba li l-brikkuni daqgħu live, aħna l-bands kienu daqgħu dejjem live, il-brikkuni, id-djun, daw l-ewwel darba daqgħu live fuq television, daw ilhom 10 snin ta' iktar. Iġviri ta' dak il-valur nemmen li jrid ikun hemm dak it-tip ta' programm li jipprova jippuxja ħanuża frażi Ingliża pushing the envelope fis-sens ta' għall-ħares li jekk mhux it-teatru nazzjonali li għandu jipproduċi l-aqwa, iġviri din nara minn teatru Malta jiena nħoss il-pressure, il-dmir illi rridu nipproduċu l-aqwa prodott possibbli għax aħna teatru nazzjonali. Inti l-MFA ma tistax tilab għar minn Birkir Kara tipprova. Għaw, il-tim nazjonali, fimti ġbiri. Allora, il-PBS naħseb irrid kollu dik il-la li għati produġi l-aqwa prodotti, jekk le hemm problema. Hemm l-inċentif, però. Fis-sens, le, għanzi, il-program kien sejjer tajjeb, il-numri kienu tajbin, kemm domtu on-air? Sena, għaw, xismu. Season. Season. Ta' kemm il-program? 34, 33 ġaġek. Jew 32 ħabba mużika nasa. U bata għala waqaf? Varji raġuni ġon. Ġifieri ma naħsibx li jkun li taqbad waħda. Fil-verità kien hemm varji. I mean jiena kelli problemi, ġifieri nammetti li kelli problemi minn kien qed jagħmlu għax nuqqas ta' clarity, nuqqas ta' kuntratti, jiena nemmen ħafna fil-kuntratti, fil-kwistjonijiet ta' min qed jikkrea rights, licenses u dal-affarijiet jitsekett titkellem Ċiniż. Fis-sens dawn huma affarijiet ovvji mad-dinja kollha li jkunu hemm a priori, li jkontinni naqra tal-lihom kien hemm dat-tip ta' problemi, li ma artisti jiġu ma jafux kemm jitħallsu dal-affarijiet, kien hemm affarijiet li ma kinux joġbu. Kien hemm wisq ambigwitajiet. Kien hemm wisq ambigwitajiet li hemm issa jiena emment li jekk dawn jagħmluhom il-PBS ħajkunu aħjar dawn ambigwitajiet. Kien hemm ukoll il-fatt li tixtaq li sara taron jimxi għand il-PBS. Le, ma tarax, le. Serataron. Sorry, ma fimtekx. Le, serataron kien prodott li kien tal-PBS u kumpanija, ġifieri issa inti tista' tgħid li isma, inti tista' saqsini biex nikrea lek prodott, fajn. Imma dak il-prodott mhux ħan jekk inti saqsejtni biex nikreah u għatijak, imma l-creative rights u matija inti tista' jkollok liċenzja ta' script. Inti tista' jkollok il-liċenzja tal-iskript u tista' tagħmel film l-iskript u hekk, imma ma tistax tgħid li dak l-iskript huwa ta' da jekk huwa ta' dak, jew li tagħmel. Ġifieri kien hemm daw l-ambigwitajiet fejn ħafna kuntratti, ħlas ta' artisti. Però ġifieri kien hemm dawk l-ambigwitajiet, però kien hemm ukoll ir-rieda tal-PBS li jisma' ma kienx temmen iktar sera taron bħala prodott kif inhu għax taqgħet illi jkun hemm kollaborazzjoni ma' Rej ukoll. Fil-ma Rej Kalleja, bej Ron Rej Kalleja, sa Rej Kalleja sa traħamel, sa rata Ron, ma Ron, ma na. Iġbi kien jemda l-affarijiet, bdiddi t-taħdida bħis il-program ġdijt, il-limbat spiċċa kellu jkun program jismu mod, b-vizjoni artistika, spiċċa taħlita taffarijiet uħra minħabba varji problemi. Għax mbagħad ifimni, jekk il-direttur artistiku, kienu kam ħafna too many cooks spoiled the broth. Ġifieri qed tgħidli l-inċentiva biex programm li kienet iġib in-numri u li fil-fema tiegħi kienet jittjib, ġifieri jien rajtu dejjem tjib u anke għax peress li ma jkollkomx. Dan dak il-fażi ta' li tagħmel il-pilot u mbagħad tistudja l-pilot u speċi isak inti ttejjeb il-prodott waqt li qed ixxandru li dik hija naqra problematika ħafna. Però li rrid ngħid huwa li dejjem rajtu sejjer għall-aħjar anka xorta ta' artisti li kontu jistinnu biex għaw il-kelkom id-djun, il-brikuni, eccetera, eccetera. Il-numri kienu qegħdin hemm, jiġri l-inċentiv biex dan il-programmi għaf kien biex idaħlu l-Rej fis-somma. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Le, naġġa ngħidlek, kien hemm ukoll il-problema
TA ma il-kumpanija. Ġifi dik nammetti li kien hemm dik il-problema li ovvjament satat il-kumpanija jew il-PBS jew hekk pruvaw jmorru għal dik l-option ta' ser imma dita li issa reħa bi FTA ta' ġifieri biex ma rridx inġibha fuq rej jew hekk ma kien hemm din diskursata li isma' eħe naħsbu li rej ħajżid xi ħaġa u mhux qed ngħid li l-programm inbidel għax kien hemm rej jew hekk u rej huwa performer tajjeb ħafna ma meta viżjoni artistika mhux trifle. Ġimma jistax inti ġib direttur artistiku mbagħad iġibblu xi ħadd trid jgħodda u inti għandek x'ismu. U mbagħad kien hemm ħafna problemi, fimt kien hemm ħafna deċiżjonijiet li qed jittieħdu malajr għax kollox kien qed isir malajr. Li dik il-problema, ġifi nuqqas ta' pjanar hija problema kbira. Allura inti jekk inti qed tikkrea xi ħaġa ta' malajr għax is-set għandu delay u qed tipprova tagħmilha. Aħjar fimt tajt isma' jiena ma nistax niftaħ ta' kienar, aħjar nuri film Malti, li ngħid isma' tipprova film Malti, mbagħad noħroġ b'saħħti wara li jkun xi ċertu ammontar indi u hekk. Dak ir-rispett lejn il-proċess artistiku m'hemmx almenu jiena għalissa għaddi ma rajtux. U mhux qed ngħid li m'hemmx rieda ta' ġi ma nistax nagħmel problema ħafna nies jaħdu għalihom li qed ngħid, ma met najt ċejta barra minna, u fissin sata sar proċess ħafna ħjar jek inti titi tejjeb. How do you... Jek berrieda, xmemx biex ma wasalniex? Ħana jidlek. Meta qed ngħid hemm ir-rieda ġi f'ċerti individwi jkun hemm ir-rieda u ma hemm problemi li l-PBS rajt li hija wkoll entità li għandha bżonn riforma kbira, kbira ħafna, ġifieri anke meta nitkellmu aqbad għall-aċċama li ġaressa fil-film. Għalfejn mhux qed indaħlu l-PBS? Għax għandna problema n-nies għandhom, n-nies ħarsu li ħafna entitajiet kifatt kważi hemm nies li ħarsu li kak istokrisi jgħidu, laqsu li jgħidu isma kull min jaħdem mal-pubbliku huwa ħażin, dik li dik hija ħażin, ġifi dal-pessimizmu sfrenat u ħażin, hemm nies brieda tajba, hemm nies tajbin, imma hemm ukoll fatt li nies tajbin li ma jistgħux jaħdmu għal xi raġuni jew li m'għandhomx opportunità għax hemm nies medjokri li jilhom hemm. Jien inkellem nies il-PBS. Partikolarment u f'dipartimenti oran li jiena naf li huma nies validi u nistajbin għax li ħdimt magħhom imma huma frustrati ħafna minħabba li l-leħen tagħhom ma jasalx jitqannaw b'kollegi li m'għandhomx l-istess intenzjonijiet li l-prodott speċi jkun ta' level li m'hemmx dak is-sens ta' isma' dan il-prodott tiegħi dan jirrappreżentani u għal daqstant jien ħa nimpenja ruħi biex niġi rappreżentant sura ta' nies. U dik hija frustranti ħafna, toħnoq ħafna u għalhekk huwa diffiċli li mbagħad pereżempju meta nibda nitkellmu fuq film li ddaħħal il-PBS bħala broadcaster, għalkemm dak it-taħdidiet jiena naf li qegħdin isiru li l-PBS jibda jidħol bħalma għandna l-BBC Films. Id-dinja kollha għax aħna semmejna eżempju hemm min jgħid li għax il-Film Commission tagħmel kollox għalfejn mhux taħt il-kultura l-Indigenous Film. Għax il-PBS meta taħt il-kultura, issinti tara x'tagħmel id-dinja. PBS Films, Rai Films, Pro Zeben, l-xismu għaw, l-HBO, kollu ma relatat mal-broadcast. Ma jemmek jem xaħġa. Imma fejn huma n-nies kreativi ta' television? Fejn huma l-heads of entertainment, l-showrunners, the creatives, in these national entities? Fim tiġbiet istata bada fejn hu il-persuna li ha kreativa sets hemmhekk. Ġifi daw il-pożizzjonijiet min-naħa tal-prodott kreativ mal-kwalità kreativa naħseb li għadhom iridu jitjiebu. U naħseb li għaw nuqqas ta' jinaħseb pereżempju għandna bżonn xi xorta ta' Film Institute għandna bżonn iktar programmi fej inrawmu iktar pereżempju screenwriters, diretturi, eċetera, speċjal naħseb li dak huwa l-unika mod. U aktar minn hekk naħseb li dukul naqra iktar spietati meta niġu biex nażlu x-xorta ta' affarijiet li inħallu jixxandru fuq l-istazzjon nazzjonali. Biex għandu jkun hemm standard. Għandu jkun hemm standard u mhux fil-PBS biss, manka fit-teatru f'kollox, għandu jkun hemm ukoll post mortem sura ta' nies. X'ħadem u ma ħadimx. Jekk xi ħaġa ħadmet jekk ma ħadmitx. Jekk xi ħaġa ma ħadmitx għal tliet snin wara xulxin, anka jekk qed nagħmlu tip ta' programm, jekk qed nagħmlu xi festival, jekk qed nagħmlu xi ħaġa. Għalfejn mhux nitkellmu li da mhux qed tiġi bin-nies, jekk mhux iżdi ma nagħmluhiex ħafna u meta bil-fondi pubbliċi għandna nagħmlu ħafna ħjar. Imma biex immur lura li għad fuq il-PBS Film Institute d-affarijiet, irridu nkunu konxi wkoll ta' again ir-riżorsi li għandna, jiġifieri. Jien eżempju nemmen ngħid anke bħala Teatru Malta aħna education alright nagħmlu master classes ma' kumpaniji eċċellenti għax ma tantx isiru, imma ma rridx l-Engine Educational Institute.
Għaxa u ħafna diġa, għalfejħa titħol, you build an empire, ġi film institute, fine. Men għandek, għetnajdu l-Arts Council, il-Film Commission, li DLPBS istajn. Umbat għandek l-Università, l-MCAST, fejn u postu? Ma nistawx inkabru maħħom, ma s-sux kollaboraw ma l-MCAST. Għalem, nix najt li l-Film Institute, per eżempju, ma jistax ikun feħdan l-MCAST, per eżempju, u jow feħdan l-Università ta' Malta. U jista' jkun forsi indipendenti minn kollox u kulħadd biex ta'. Però naħseb hemm bżonn iktar ta' trawim fil-qasam kulturali li jiraw hemm nies li jifmu anka peress bliż bdejt issemmijent l-istorja tal-film x'inhi li hemm ċertu diretturi seminali li bidlu l-mod kif inħarsu lej film. Biex għax qed jinna f'affarijiet bażi, tara ħafna affarijiet fuq it-television fejn dialogu tant ikun fqir, fejn il-plotting tant ikun fqir, il-karattri jkunu kollha għandha monolitiċi. Issa qed tisma' l-kittieb jitkellem imma minn ħalq seba' karattri. Imma dik eżempju dak huwa wkoll. Għaj min din l-idea li l-PBS jirċievi applikazzjoni jgħid iwa di tajba di ħażina li m'hemmx. Memx ukoll l-xprunar ta' isma tafx naħseb li ġvi aħna x'nagħmlu bħala teatru Malta niġi artista niddibattu niżviluppaw proġett flimkien, irridu hemm dik l-idea meta titħol film, meta titħol xi ismu wkoll. Issa daw kif tagħmilhom billi ikun hemm l-nies li jista' jkollhom dat-tip ta' konverżazzjonijiet. Anka biex ġifieri biex nevitaw li jkollna dal ħafna empire building, jon kella entita li tiħossib kollox u għek, li tukunem xaħat, li jiprova jgħamil sens, għax inti għettajt film institute, nrawmu għom, orajt, rawimni għom, orajt, sandom 18, sandom 19, feħajat. Feħaj pratikaw. Feħajat. Xek. Għaj marulek, kif għetiġli anka ħna naraw ħafna, għaj marulek, jiprovaw jgħamlu l-ħobs taħħom mill-Ingilterra, għaj marulek postita xaħu għek, għet jgħaraw li professional acting huwa diffiċli. Ġiviri, it has to be a strategy. It has to be a strategy bej ħafna entitajiet. Sure. Li ġtaq ġest misftit, ma nafxek għandek ġbalz, l-irwol paternali ġdijt tijak, kif t-negozjaħ mal-arti, spiex ta' naf, l-arti għanda tendenza li tamlek pjuttost erratiku fil-mod li speċa ma jkollokx ħinijiet, diffiċli li toħloq speċa rutina, li speċa issa ġiet l-ispirazzjoni bad niktab għara jfettillek twaqqafni għax nikol il-mejda, kif tinnegozja l-fatt li issa għandek responsabilità ta' bniedem li huwa kważi interament, insomma, flimkien mal-mara huwa responsabilità tiegħek. U fl-istess ħin trid tibqa' kreativ, prolifiku, toħlo. Ja, ovvijament, ja diffiċli immens. Ja diffiċli immens li s-sip il-bilanċ, pero, jmin li għet niprofa namelħa. Għan il-li ħagġa, jina dejjem nejr ħafna. Għal min għandu dal-jobs il-li juma għandhom ċiklu vera mort f'taħt il-ħanut. Għat nżid nafa, jena buċer ġejt, għattajt il-laħam, beħejt il-laħam, storjajt il-laħam mort id-dar. Jek jena mur namel radio technician, dek nejra għalija. Imma għax manniex kif għattajt inti, aħna sporadiċi ġili kollok meetings l-mulaw ġili għattaħdem fuq play ġili għandek rehearsal. Biex nirrispondik mod sempliċi u mantawax, għajmin kif għet għalmenu. Tejra nuqqas ta' kaos li għandhom dak il-nies fħajja. Għal dik il-arloċ, dik il-matix, għandik il- Sabiħa, mċertu... Nista t-prevedi, tista... Mċertu zbuħija, li anka meta... Hemm ir-ritmu. Kieku t-ġiba fuq kamera, faċli li t-spiega dik l-istorja, t-tik il-ġurnata. Però jenqas eċitanti. Ukoll, ma kollox għandu tiegħu. Ma għalhekk ngħidlek nejr ma nagħmilx, ma meta tagħmilx. X'kont se ngħid, biex nirrispondik fuq tat-tifla, naħseb li qed nipprova nagħmel hija li r-rutina ma tkunx orrajt ix-xogħol tiegħi, ma r-rutina magħha insomma. Fis-sens tal-li jekk ħanqum fil-għodu naf li ħanagħmel dik in-nofsija magħha mbagħad noħodha l-iskola mbagħad imorġ. Jekk flaxija naf li qabel torqod ħa torqod bejwet uħor dak il-ħin ma ħanipprova fil-fatt mhix nirrħersja flaxija, qed nirrħersja fil-għodijiet kemm jista' jkun kemm il-proġetti tuni biex nagħmel dik ir-rutina magħha. Kemm ħa tibqa possibbli di iktar ma tikber iktar affarijiet huwa bilanċ diffiċli lum il-ġurnata fil-familji ma naħseb illi irid tittieħ ħafna ħsieb. U ħafna kooperazzjoni. Eżatt.
Mal-mara, mux ek? Primarja, mal-mara mal-ġenituri jenu kollu. U jien insib l-ħajr metodu li sib sissa u għalli naċċetta li spiex ta' hemm momenti fil-ġurnata li nippermett il-kaos. Imbagħad hemm momenti oħrajn fejn assolutament biex ta' nitfil mobile, nitfaw airplane mode biex ta' noħloq dawn is-sistemi jiġifieri eżatt li qed tagħmel int, imma ovvjament aktar ma jikbru ishom aktar ikunu jridu attenzjoni sofistikata mbagħad. Aktar ikollhom kaos huma, fis-sens ta' aktar ma jikbru aktar ikun hemm kaos, allura dan kaos fuq is-sens. U kulħadd jistennew lilek biex torganizzahulhom biex inti tihom xi xorta ta' spjega ta' dal-ġen li għall-eżistenza. Eżatt. Jo forsi jiena naħseb li rid nagħmilha għax forsi naħseb wisq. Però qabli jekk inti l-istess xorta ta' bniedem bħali u naħseb li hemm ħafna overlap. Biex ta tibda tuħu gost li inti t-tifla tiġi f-punt fejtħu sa forsi ftit dizorientata jew mhux qed tifhem sitwazzjoni jew inti jkollok il-fakultà li tartikola ħila biex i mbagħad biex bħalma bdejna ngħidu l-ewwel l-bżonn tal-bniedem li jsib dawn il-patterns għax inkella fil-kaos biss jitġennen. Ekku. Ma ġifieri anke jekk ma ssibx dawk il-patterns bħal mumma dawk il-tipi ta' ġranet li għatlek, forsi tipprova ġibhom fis-sempliċi. Ġifieri l-importanti li inti anke jekk it-tfal issa ma nafx ħajġi meta tikber u hekk x'dan huma kif qed ngħidu bilanċ diffiċli. Ma li tgħid isma' mela jiena dak il-ħin ħanagħmel dik ma tifla. Ġifieri naħseb iktar faċli ssib dawk milli fid-dinja tagħna ssib xi forma ta' patterns għax inti jekk taħdem fil-mod, jekk taħdem play mod ieħor, jekk taħdem. So dik l-insistenza, sambat ħajġi żmien fejn qed tagħmel film ħad tidħol in 3 weeks production m'hemmx tagħmel titkellem ġifieri qed nistenna dawk it-tip ta' lejjin iktar qed ngħidlek patterns mhux fis-sens ta' ħin ta' iktar ta' kif ta' patterns ta' kif jiffunzjonaw kif tiffunzjona d-dinja. Per eżempju, riċentament sibt li għadda ħriġt it-tifla insomma jien wara l-offsinar aħna sejrin lejn il-bandli. Għattil-ħandi kaptit pizza għal-bidi, għalli għattil-ħandi ċempel għamie għamur għalli għara l-bandli morru pizza. ċempel t-l-għamma, insomma, bukjajna għal-mejda, morna l-bandli, l-estajna, insomma, sirtaċċomu, u għahna u mixin l-ura lej il-restorant. ċeħrde ċempel t-l-għamma, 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 għalli, no, mami, me and you, only me and you, għalli. Tajt nisomma tal-qalbi ma nistawx jess mi għandi u speċa s-sifla xija, l-mara bil-kem nara jien, ma tol il-ġimma speċa nara ftit fil-għadu ftit billi. Għatla ma nistawx impossibli li l-lom mo kim ma nara xiex insomma, u għalat li ħessil edit tifla, ma għalat li ħessil li ġifiri il-xat kollu ta' taslima tiġġielet il-sabbat li skuter, mux tibki, ġifiri tiġġielet, tentrum aggressiv, ma mux t-newax. Tipo ħassejt li qed nitradija kważi. Insomma, jiena ovvjament għax jiena matur ħafna ħattalija. U ma bdejt inkellema insomma, u mbagħad irrealizzajt kemm qed inkun infantili, dak il-proċess ħaxi żija. U morna insomma morna l-pizza, bqajna mid-ġildin u hekk, insomma, u konna miftit. Mortu l-pizza mal-mara. Mal-mara, jiena le. Għax kont il-ħaġa mbiltilha. U imma konna ġa miftemin li wara l-band li ħammorru l-pizza wara l-pizza ħammorru nordu l-għada fil-ħodu ħan uħodha l-waffle bar, edi ġifiri, di da ġanna l-appuntament biex għada fil-deta fil-ħodu ħan fit-mijan u mu tamel l-affariet li għanda bżon tamel u ninżlu l-waffle bar. U ovvjament dak il-ħin għattela ma l-esma ġbin. Għattela int ma ġibx ruħek sew mela għada fil-ħodu m'hemmx waffle bar. U ovvjament ġlieda talla kbira oħra. Wasalna d-dar insomma daħlet fis-sodda tajta ċans tikkalma. U tħalt ħdeja. Tla qalbi, tla taf li għamilt ħażin. Għat li ma nistgħu morru waffle żgħira ġurnata speċjal sa li qed ngħidlek. Tla qalbi tiegħek, tla jiena missierek. Jien qalbi bħalissa tinqasam f'elf biċċa għax mhux se neħdok il-waffle bar jien nixtieq iktar minn kollox neħdok il-waffle bar għal flodu. Imma jekk jien għadha filgħodu dak il-waffle bar, ħantik l-impressjoni li inti tista' ġġib ruħek hekk. U xorta jiena nippremjak. Bħala missierek, taħseb li jien nista' nagħmel dak il-ħaġa, ħasbi ta' ftit. You're right, daddy. Good night. U l-fatt li inti jkollok l-opportunità bħala missier li jkun hemm din is-sitwazzjoni li hija pjuttost komplessa
u tagħmel sintesi tagħha u tara bniedem żgħir li qed jifhem u ħajħaddan dak li inti spjegajtlu tispera l-omru xejja fost l-iktar affarijiet rewarding li tista' tagħmel. Sa minn meta li EMS ġiet stabbilita, lan kien wieħed li l-enerġija fid-dar tiegħek tiġi ġestita bl-akbar effiċjenza possibbli permezz ta' pannelli solari, solar water heaters u firxa ta' prodotti oħrajn li jistgħu jifrankawlek sal-1200 euro fis-sena. EMS, energy from out of this world. Jiena dejjem ngħid li sbaħ ħaġa fid-dinja għall-bniedem li jitgħallem, it-tieni li jitgħallem f'sens ta' li tgħallem hija xi ħaġa dejjem kelli faxxinu għall-liema għall-teacher meta kont żgħir kont jogħġobna ħafna l-film ma' insomma that Poet Society li knaqt lixxe. Meta kont żgħir kien jogħġobni ħafna mbagħad rajtu riċentament. It's not one of the. Jien fan Bill Robin Williams, eh? Tanti ieħor. Imma dak il-film partikolari stra. Jew forsi jien m'għadniex nifhem kif jista' jkollok daqshekk akkanijiet fuq il-qari u fuq it-teatru li l-ispeċ ta' xi traġedja dik li kien speċ ta' li jagħmel it-teatru, allura spiċċajiet tipobru ċelaw taw ħafna affarijiet iktar problematiċi mill-fatt li missierek m'għalekx tagħmel it-teatru ħadd mur titgħallaq teżaġuna. Pero dik ix-xena ta' Captain My Captain xort ta' b'saħħet għadam. Make your lives extraordinary, the iconic moments. Le, ma lekk ngħidlek meta kont żgħir jaffettwak il-film, nissuġġeri għat-tfal. Hemm films hekk li tittara tfal jinna kull għall-ċikkan di lista ta' films Goonies u d-affarijiet li jinforce. Imma għax il-film ukoll, il-film huwa għalija mod kif tgħallem l-im films għax deċiżi llum il-ġurnata meta taħseb li poġġi bil-qiegħda u ma tafx ħataq battar inti, aħseb huwa responsabilta x'ħatara bintek. Jiġifieri hemm ħafna fliedu. Qabel miegħek ġifieri hemm dal-faxxinu responsabilta fli tgħallem mingħajr ma timponi mbagħad. X'fija dil-lista ta' films li ħatwara t-tifla? Għandi miktub ximkien ma maħalietu nix nuż għal-mobil. Prohibit. Le, jġuni frasi dat proċa se semmejtu. Goonies. Reċentament Home Alone, right? Oja, Home Alone fil-Christmas. Divertenti ħafna, għadu divertenti. Ma nafxie kuxa xie reazzjoni ta' t-tifla ma vera. Bix nsemmi film jħor ta' Spielberg, E.T. E.T. u koll rajtu, għax reċentament kont kwarantina, kiltan kolla daw. Għajmin daw l-film zanti, kili forsi ma jkollix għacċessa li jom daqsa għaxi filmni ħatara film probably. Imma jenna għafni xtiqa tara l-Owl Lion King, għax rajtu jena u kont nħobbu jen kont nżim għon ħafna l-Aladdin, mux il-film, il-kartun u da' Disney. Ovvijament, hemm ċertu riski, jef dra fajda suġġett interessanti u koll, fissens l-istejjer antiki. L-istejjer antiki dejjem ħajkollhom il-mentalità antika, ġifieri ċikka li hija maraja, mentalità eżempju li toqgħod attenzu mbagħad ħaturja ħafna affarijiet li huma prodotti ta' dinja li forsi qed inkunu iktar. Però bħal Lion King, pereżempju hemm daw hemm ċertu arketipi li iktar ma kbirt iktar bdejt napprezzhom pereżempju. Bħal pereżempju it-tranzizzjoni li jagħmel bejn ħakuna matata. Xej ma importani, special whatever, xala bibi, għal fat li tiġi nala, għal parti fej tiġi nala, it-teħxeba, u jiskopri li huwa mhux qed jilħaq il-potenzjal tiegħu bħala bniedem. Għalija dik vera analoġija tajba għall-adolescenza, meta inti taħseb tista' tkun moħħ irrieħ, u speċa mbagħad eventwalment jiġru ċertu affarijiet f'ħajtek li they either make you or break you fil-verità, u fil-kasta, peress li huwa film ta' Disney, speċa da' sab fieħ innifsu dak il-potenzjal eroiku li kien hemm nistgħu fih għandija. U jerġa' jsir speċa jsir re. Għasab dik importanti anke l-parti fejn jara wiċċ missieru fl-ilma pereżempju tiftakar speċ il-legat. Lele jien qed ngħid ja xi ġorri ma taġgħu eżempju l-fatt li jisma'. Forse qed neżaġraw ma biex nagħti l-eżempju jien naf li Lion King huwa storja ta' kif re li huwa raġel, Simba li huwa raġel, Timon u Pumba li daħqu arġiel qed jagħmlu l da. Jekk ħanu rija dal-prodotti kollha tal-80s, 70s, 90s, mingħajr ma tkun taf isma li d-dinja qed tinbidel u li issa qed ngħidu l-istejjer. Ma storja per eżempju Beauty and the Beast?
kif tħossok fuqha? Again, wieħed irid janalizza kif inħossni fuq Beauty and the Beast. Again, Beauty, Beast, għax ir-raġel huwa Beast tajt. Le, le, fil-sens, jena li jadiku diki arketip, jena nasib daw il-films ta' Disney jatmu ħafna xieħ joperaw ħafna fuq daw l-arketipi ispirati mil-fairy tales, antik, spiex, antik, għandek. U anka li dawnu ma daw il-veritajet li f-spiex abdejt niprofa nipunta li jom aktar kmini, li ħafna drabi, per eżempju, kollok daw l-irġil li kunu spiex ta' tilfutriqtom għax ikunu forsi hypermasculine u meta jsibu mara kif mara siplilhom. Jew mara siplilhom u l-mara toħroġ l-aħjar parti tagħhom u it doesn't mean you need to renounce your bestiality, but your bestiality needs to be directed into better avenues. Le, u ma stajjer li jeżistew ħafna, mux għamek bis. Eħe, ma l-punt biex inkompli ma l-edukazzjoni ta' tfal li u għaddejjem ħatkun aktar diffiċli tedukom għal dinja ġdida li mixtiegħek. Diċet niprovanajt, id-dinja li hopefully, nħu pjaċiri jekk id-dinja tkun aktar konxja ta' l-patriarkat passat. Ma jekk qed naraw il-prodotti kollha, dinha nara anke meta niddiriġu plejs klassiċi miktubin minn irġiel fuq sistemi patriarkali ħafna. Kif hemm bżonn ninterpretawhom ġimi ma naqbilx li jsiru eżatt kif kienu. That's art for history's sake. Li hemm bżonn li daw l-affarijiet jiġu reinterpretati, jiġu ġempju naf ġieli nqabba direttrixi mara, apposta għax naħseb illi hemm bżonn vuċi issa ta' mara fuq dan l-affarijiet. Fil-lażla tal-konsum kulturali ta' binti nixtieq inkun ħafna konxju ta' dal-affarijiet. Għax taħseb li għandha bżonn role models li jistgħu juru biex ta' d-dinja kif tista' tkun jew hi kif tista' tkun fid-dinja. Taħseb li l-arti tilab dak l-rwol fil-ħajja ta' binti. Tilab praħti b'saħħa, jiena palissa l-kodba eżempju għandha f-stazzjoni fuq Frida Kahlo, għandha ktieb ta' Frida. U għanda dal-series vera ħelu, Frida Kahlo, Audrey Hepburn, Etta James, fuq nisa li kellhom Coco Chanel, picture books ġibiri, u tħobba. Dika li hija importanti li nuri jasma, this wouldn't have happened 15 years ago, li kollok di serje ta' kodba fuq nisa. Kemm huma importanti l-istejjer tan-nisa fil-dan, ġifi dik ma naħsibx li kien hemm dak it-tip ta' koxxjenza, almenu jiena, għax dak it-tip ta' koxxjenza 15-20 years ago. Nemmen l-importanti illi nkunu konxi tal-konsum u nemmen qed tgħid li affettwax il-bniedem, immens nemmen li affettwax, il-television li jara, il-films li jara, u x'ma jarax, il-pornografija li jara, pornografija li ma jarax. Il-da hija importanti ħafna, jien għandi problema enormi li t-tifla tiegħek se tidħol fuq Google u tara mara tinħeġa ma' żiemel, sorry, għamilt mark mal-lija. Problema enormi, ġifieri jien għandi biża' kbira minn dan ħaġa, l-pornografija fi matiet tiġi kontrollata ħafna ħjar, għadna bħala soċjetà ma nafx kif ma tgħallimniex Madonna illi nikkontrollaw din il-ħaġa meta hija daqshekk mhux bil-jajlix ħarġet tajt fuq kemm affettwata u dal-affarijiet, ġifieri tinkun konxju emmek, xini t-konsma, xmux t-konsma, xem available, xmux available, tajt li t-ċensura. Mela. F'dak il-kas. Mela, f'il-kas ta' tfal, mela. F'kas ta' tfal, u anka, jina nemmen il-pornografija in ġenerali għanda tiġi by payment, jħax, jek kinti tħobba, jek kinti tħobba dak it-tip ta' użu tal-mara f'ċerti dan, mela, ma naħsibx kien għandha tiġi freely li available tip bħal kollox, bħal madda l-ewwel, kollox huwa tajjeb u ħażin. Ma tix tiġi freely available għat-tfal, żgurella spiex ta'. Le, eżatt, issa mhux qed nitkellem. Moħlet jiżviluppaw qed ittihom anke jekk mhux qed tinħexha ma' żiemel ta'. Iwa, le, dak kull punt tiegħi bil-pornografija inġe. Eżempju, jiena toġobni ħafna l-erotika mbagħad, ġifieri jiena nispalt intob ras film nemmen il-età ħafna film. Toġobna, fis-sens ta' ġifieri napprezzat, there's also a huge element of art in erotika. Ġifieri bħal kollox hemm it-tejjeb ħażin, però ħafna pornografija hija tagħti impressjoni lil min qed jara li jafażulla li mbagħad mhijiex it's not a good sexual education, mhux jien qed ngħidha naf rajt ħafna dwar għax għamilt play. Ta' Frank Arame u Dario Fo jisima Alice in Wonderless Land li kienet titratta dal-affarijiet il-pozizjoni tal-mara fis-soċjetà
l-użu taħħa fil-pornografija, l-użu taħħa f-fajriet uħra. Allora, rajt ħafna, u l-lum l-opinjoni tiegħi hi illi hemm problema li dinja freely available, ġifieri kif jiena. Kellna naqgħod żgwid fuq għadik l-Alison. Kena konversazzjoni mux disgwit ma kena konflitt espeċa jena il-konsiderazzjoni li kontet namel kienet li speċa jaf ċertu zaza ħerġi li jaraw xaġa palik u jifmu li l-legat ta' raġel fil-dinja kważi huwa esklusivament ta' dali perpetwa patriarkat tiranniku oppressiv li dejjem speċtara kif ħajabbuża l-mara li dejjem uża s-setat u l-qawwiet tiegħu biex joppressa biex dik nara problematika li t-tifel partikolarment jiena f'tifel li qed jiżviluppa biex jgħan fidaħħal dik il-ħagġa f'moħħu u mbagħad ċertu tendenzi maskili li aħna bħala boys biex iktar aggressivi, iktar kompetittivi, iktar għandna tendenza għal-violenza per eżempju. Idħala f'moħħu li tkun maskili hija xi ħaġa ħażina, meta jiena nemmen li bħal kull għodda huwa l-mod kif tuża, l-intenzjoni ta' kif tuża, ovvjament m'iniex ninnega li m'hemmx, m'hemmx qatt ma kien hemm problema jew forsi li qatt hemm problema ta' patriarkat oppressiv, però mhux esklusivament dak il-legat tar-raġel. Ma din hija small work of art ta' dija monologu ta' nofsija li fost l-ister kollha li tara li huma li hemm ħafna iktar miktub mill-patriarkat ġejjin mill-patriarkat, di għandek waħda li qed. U dik il-play, dik il-bicċa xorra x-miex play, għal-min ma jafx, frankarama kitbet, Alice in Wonderland, Lewis Carroll, imma Wonderless Land, kull min ettara, et jiprofa jabbuza, bċi moti ujer, kux sessuali, mentalment, użu, industrialment, titkellem fuq il-prodotti ta' n-nisa, kif għandhom jilbsu, kif għandhom ikunu, kif għandhom. Fuq ek titkellem, sa' jina lija miex għed titkellem dik fuq il-raġel, kif għandu jkun il-raġel. Titkellem fuq kif ir-raġel għandu jħares li l-mara li huma żewġ affarijiet differenti ħafna. Illi hemm ir-riskju li jekk tifel 14 sena jara jgħid isma' mmar l-irġiel kollha ħażina, fajn, okej, I can take that imma lek hemm huge pack illi jipproteġi dik id-diskussjoni ma' tfal u dad-dibattitu. Huge pack? Pack, educational pack illi jmur jekk inti under 16 għamil educational pack, li wieħed irid jagħmel workshops mal-teachers u jkun hemm dad-dibattiti. Imma dad-dibattiti huma tajbin li t-tifel. Isma nista jħossu hekk, mhix ħażin li jħossu hekk għal moment u jgħid isma' ma le, ma sekonda. Imma jrid ikollok id-dibattitu din moment li ma nitkellmux dwara ħanibqgħu nipproduċu fimt irġieli ma jkunux konxi ta' kif qed ħarsu l-mara jew inkella jilħajrtu affarijiet antiki. Għax naħġa ngħid, ġifieri tara aħna ġifieri x'qed nirtu l-ġenerazzjoni ta' qabilna il-mara l-pożizzjoni tagħha kienet. Partikolari, ġviri għalek il-politikanti, eżempju, ħafna mill-kampanji huma. Il-Mike. Ħafna mill-kampanji huma l-irġiel, mel inti ħana l-futbol, il-festi, il-banet, il-dam, dan huma largely male oriented, issa di li jagħmlu li ħajxtru il-proprjetà tal-gażini biex itu għalura lill-banet. Fajn, imma tħajtuna lura, ħajbqgħu kif huma, ġviri religious. Mostly male committees li qed jippruvaw jagħmlu affarijiet li konna nagħmlu 40 sinu għalfej ma torbothomx li jkollhom direttur artistiku li jibdew jitlu n-nisa fihom li narġgħu nsibruhom il-vomul komunitarju. Alright, żomm religjoni jekk inti l-istat deċida hekk, imma jrid ikun hemm iktar konverzazzjonijiet naqbdu nieħdu deċiżjonijiet illi ma mort lek tangent kbir ġifieri. Imma l-puntija huwa l-inħin kollu qed inħarsu lej soċjetà bl-istess lenti li konna nħarsu lejha anka from a government level xi daqqiet, issa ovvjament jkun hemm nies anka nisa li qed jagħmlu dawn il-kambjamenti. Hemm impenna sebi jiena biex pereżempju hemm dal li ma biex miegħu ma hemm il-gender corrective mechanism. Li huwa speċi ta' attentat biex inqarbu iktar nisa lej il-mejda deċiżjonali. Naħseb li l-lan qabli huwa tajjeb. Imma l-mekkaniżmu
naħseb leaves much to be desired. Partikolarment meta fil-fema tiegħi il-problema intrinsika tal-Parlament Malti mhuwiex il-ġeneru, ma mhux ġenetali għandhom in-nies li qed jirrappreżentawna, ma hija l-kwalità tat-talent. Li... Fajn, ma taħsibx li taf tagħmel differenza li kieku jkollok daqsxejn iktar jien jew estrogen jew jkollok almenu dat dibattitu fis-sens jew mhux qed ngħid insomma jista' jkunu ta' kull forma ta' gender. The moment li għandek iktar nies. Le jiena bniedem li nemmen ġifieri li għandna bżonn iktar nisa fil-politika, partikolarment għax in-nisa għandhom tendenza li jkunu iktar empatiċi. U naħseb li jkunu li hemm il-proklivita li jkunu inqas kompetittivi, aħna l-irġiel ħafna iktar pikużi, aggressivi, eċetera. U ovvjament qed nitkellem hawnhekk across the board sewa ġeneralizza, imma d-data turi li ġeneralizzazzjoni hija waħda korretta. Però naħseb li l-ewwel iridu nindirizzaw xorta ta' nies qed niġbdu lejn il-proċess politiku Malti, mbagħad minn hemmhekk speċa s-sisien għandhom ikunu dawk. Ija by all means u m'għandix tkun li qed ngħidu l-problemi hija gender naqbel miegħek perfettament. Jiena l-leader favorita tiegħi bħalissa hija Jacinta Ardern ta' New Zealand li naħseb hija leader vera tajba. Però then again, f'sens kien jaġobni ħafna Barack Obama wkoll għall-fini ta' ċerti affarijiet, ġifieri mhix kwistjoni ta' gender, you either have a di li we don't get the right people in politics hija problema, mhix problema Malta biss, ma ġifieri Malta għandna dak li ngħidula immoral feminism li naħseb li hija realtà kbira li għadna ma solvejniex being a small state, li anka fil-partiti l-istess nies, l-istess di problema, I mean, li nista noqgħod niddibatti miegħek li ġifieri jiena llum il-ġurnata m'hiex konvint kemm id-demokrazija l-aħjar mudell ġu dak it-tip. Jiena kieku tgħidlek l-aħjar mudell huwa għal-ġemm lura l-Platun, il-philosopher king. Li inti a good king, a good leader, a good philosopher has ta' vera għamel ħafna ġifieri. Ovvjament ħafna perikli hemm. Ta' dittora kif għalċerċa l-demokrazija mhix perfetta ma jara ħaġa kif inhi ta' ċerċa li it's the only thing that works. Yeah, but it's like it's a bad system but it's the best out of all the others. Però fimni anka Aristotle jew ma kienx jaqbel ma' demokrazija ġifieri. Democracy is the worst form of government except for all the others that have been tried. Ġifieri dinna mhix problema Maltija biss hemm ukoll nies validi u hekk ma tittara. Ma tantx hemm inċentiv ukoll wesra biex ikol fil-politika. Eżempju dik jiena dik ma naqbilx magħha, jiena nemmen il-politiċi għandhom jitħallsu sew ħafna. Jiena ġifieri meta kien hemm dak lax qed jitħallsu. Importanti li politiku jitħallas ħafna, ma mbagħad irid ikollu il-Prim Ministru ma nafx ta' fejta Singapur jaqlax 200,000 fis-sena. Lej għala ħafna iktar. Fajn. Imma fimt imma l-Prim Ministru. L-obbligi huma kbar, l-istandards huma kbar. L-istandards huma importanti dal-affarijiet. U anka fis-settur. Can the Prime Minister receives an annual total package of $2.2 million. Mela, $200,000 probably. Biex l-ħar darba kont qiegħed għalija u bdejt nitkellem fuq il-battan somma ma nistal madwar, biex bdejt nitkellem fuq il-politika. U bdew jispjegaw, biex anka sempliċi xaħat li rappresenta l-isqallin fil-parlament. Għandu paga tajba ħafna, ma aktar mill-paga tajba għandhom il-pensjoni li hija tajba mens. U iktar ma tkun fuq kumitati, ġifieri daw il-kumitati li jibdew jagħtu kollha li xulxin, dak kull kumitat xi għandna 8,000 euro oħra fix-xahar jkun. Ija maġun titgħod għax din hi l-ironija. Fis-sens jiena nemm lis-settur pubbliku għandu jkollu nies tajbin ħafna. Biex ikollok in-nies tajbin ħafna, jwaqgħu privat, jew inkella anke fis-settur kreattiv, mela semmejna PBS, semmejna aħna. Irid ikollok pagi tajbin, pagi li kompetu mal-privat, pagi li kompetu ma barra, biex inti kidea showrunner l-Amerika fuq television series tipo jaqla miljuni. Iġviri jekk inti minn issa mbagħad jekk nibdew intuhom dawk, il-privat jibda jkollu dawk il-pagi x'skandlu. Iġviri irridu naċċettaw. Ta' sapli għadna f'dak iż-żmien li ngħidu pereżempju
li jek per esempio menada l-Prem-Ministru ħantuħ 200,000 sena, taħseb għadna f'dak il-punt bħala nazzjon li najdu isma dinaru kaza kbira. Meta tqis li ngħixu f'dinja f'realtà kompletament differenti, per esempio niftakar dak ir-ritratt famuż ta' Joseph Muscat qed jieħu l-kapitaw l-espresso ma' CEO tal-Betsin. U dal CEO tal-Betsin probabbli qed jaqla għandna xi 3 miljuni fis-sena. U l-Prem-Ministru tagħna li jrid iġestixxi l-industrija kollha jaqla 60,000. Ma tagħmilx sens. Le jiena nemmen illi l-ġenerazzjonijiet tagħna qed jgħinu ħajjenu f'il-change of mentality, però inti għandek huge amount of the populace, jiġifieri l-votanti ta' dawn in-nies illi jgħidulek li ara dawk żidu tagħhom żidu u jattakkaw il xulxin il-partiti fuq għadi min jaqla l-inqas kważi u aktar. Meta inti qiegħed hemm biex tagħti servizz, il-politika hija dik ilha, fl-aħħar mill-aħħar inti qiegħed hemm suppost biex isservi. Imma mhux ma titħallas. Ma x-xogħlijiet kollha ma hekk biex bħalissa jiena nħoss li qed nofru servizz, inti meta tidderieġi qed toffri servizz. By all means, imma fil-politika naħseb li għandha valur akbar dik il-dmir fis-sens jiena wkoll qed. Mela għandek iktar vokazzjonali. Meta tidderieġi qed nagħti servizz. Nofri jaħseb għara minna ġviħat nati servizz biex imma ġviħin naqbel mija kukoll imma l-puntijie ju illi mux fil-politika biss fil-entitajiet publiċi naħseb illi memxejn ħazin mill-li narġaw naħsbu fuq il-conditions taħħom eżempju jina u kif isiru l-affarijiet eżempju anka ħna jkollna problema dak li jirdeċi direttur artistiku direktor der u direktor der ħajjiġi jisu xi ħaġa on artistic merit xi ħaġa li titkellem is-sistemi. Ma x'għax il-kelma direct order saret id-dawwa tan-narrativa politika ġiet abbużata. Eżatt, għax imbagħad għalhekk imbagħad jibdew jaraw bħala kollox ħażin jkun hemm dal toxic environment kważi narah minħabba li mal-ħażin jeħel it-tajjeb. Imma jekk iridu nirranġaw settur pubbliku dawk dik l-idea tal-kondizzjonijiet naħseb li għandha tiġi indirizzata. U anke naħseb naqra isu special kultura jew il-komunità politika trid tissaffa b'xi mod għax biex ma nistax nimmaġna nies integri li spiexna ħajkollhom immorru ma' partit li daw jew kienu komdi bil-korruzzjoni jew għamlu korruzzjoni u issa jiena forsi minix imma naqt ma' dal-partit issa ħa noħroġ barra l-parlament u ħajġi tal-istazzjon tal-partit oppost joqgħod tisaqsini I have to toe the party line irid noqgħod nitqanna bis-salib ta' ħadd ieħor biex naħseb daw ukoll mhux naħseb ċert li daw ukoll ibedu lil-nies ta' ċertu stoffa u statura milli jkunu partieċ fil-proċess politiku jgħidu ka ħermu fil-privat ma jdejja neħat. Iva, bla dubju ta' xej, imma fl-aħħar mill-aħħar ġbir jekk wieħed rid jagħmel rid jagħti semu, rid jagħmel xi forma ta' jemmen li jista' jagħti xi ħaġa lill-pajjiżu għaj minn politika hija mezz issa imma jien u mhux qed nitkellem fuq politika biss, jien qed nitkellem anke deċiżjoni li taħdem fis-settur pubbliku. Ġifieri dik tittiġi mejjuna aktar jekk iridu n-nies ikunu it-tjeb, ġifieri jekk iridu l-prodott, ħammur ma' s-settur tiegħek, jekk iridu l-prodott tal-PBS ikun aħjar. Mela n-nies iridu jkunu aħjar, kiridu l-prodott tat-teatru Malti jkunu aħjar, mela n-nies iridu jkunu aħjar u kollox, fl-aħħar mill-aħħar it's about people. U biex ikunu aħjar, irid ikun hemm in-nies ġew PBS, in-nies ġew teatru. Jiġu teatru Malti jridu jkollhom pagi aħjar, irid ikollhom kondizzjonijiet aħjar. Għax il-pagi tagħna mhux tajbin, il-paga tad-direttur artistiku mhix tajba, ġifieri ma taħsibx li. Imma jiena fis-sens nagħmel affarijiet oħra wkoll, imma dik oħra jkolli nagħmel affarijiet oħra wkoll, problema kbira. Għajmin meta tikkompeti ma' nies li qegħdin hemm. Jow inkella, di kollox, u anka l-pagi li jgħatu, mux l-pagi li jgħatu, l-budgets li jgħatu, ġifieri jekk taqbada di l-idea tal li tonfu aktar flus fuq inqas jew fuq affarijiet aħjar, hija marda kbira, ġifieri anka di li fuq serje jagħtuk 5,000 per episode biex ikunu jistgħu jagħmlu tlieta, flokjatu, fimt, inqas, ġifieri l-idea ta' iktar flus lill-inqas nies hija jarawha kera għax iktar flus lill-inqas nies. Però mbagħad qed iżżomna milli jkun hemm nies it-tjeb probabbli. U l-prodott aħħar jkun ibati u spiex ta' x'inti ħadd tagħmel spiex ta' metjun familjari ħafna, spiex ta' tagħmel ix-xeni extras li ma jitħallsu x'iniftakar jinniftakar għandna evanġelisti jindawluh bid-daw tal-karozza pereżempju. Jew imut lill-ġenerator darba minn nofs tal-ilmen
xistija ta' fil-ħodu imut lil-generator, konna edin tarġa għeb fejem l-emkast, kellna naqbdu extension minn ġo triq, fissija ta' fil-ħodu da, naqsmu għanna il-taf kif għandu isu dik id-daħla kolla l-emkast, taf l-mili kħednista l-rampa, nkisser tiqa, nidħol ġo l-emkast, nsib plaka u niplakax, għax, speċa di xena t-tinġibet il-lejla bil-fors, generator ieħor m'għandix. Speċa x-xena nġibdet imma l-affarijiet li konna nagħmlu biex fl-aħħar mill-aħħar il-prodotti jsir. Kollha għandna dawn l-istejjer meta kont żgħir kont provajt nipproduċi ċirku bifera bi ftit flus, jiġifieri u ħadd riski għax l-insurance ma rridx tinxas taf x'inhu ċirku u għamilna u kellna problemi u kellna nġibu krejn u mbagħad waħda. Weġġa tal-fej u għal-fej, fis-sens ta' meta tista' idealment ikollok il-budgets biex tkun tista' tagħmel il- jena seb din li qed tgħid inti hija parti kbir, speċa semmejt żewġ soluzzjonijiet li għalihom huma vera importanti li nibdew nħarsu lejhom il-fatt li għandna bżonn li nkunu ħafna aktar selettivi fix-xorta ta' nies li jidħlu f'kull qasam ta' kull dipartiment, imma għax qed titkellmu fuq fuq l-isfera artistika fil-PBS biex ta' għandna bżonn li niskunu aħjar u fil-teatru niskunu aħjar, eċetera, eċetera. U aktar minn hekk li jekk vera tinfittxu l-eċċellenza li l-flus mhux jinferxu fuq sitt produtturi, jekk hemm bżonn jintef u fuq produttur wieħed li ħajagħmel biċċa xogħol tajba li fl-aħħar mill-aħħar ngħidu lella tal-serje tad-dulluri ma' il-problema sal-aħħar spiex. Li aħna għandna output kbir, allura. Inti kik tara kif beda BBC Films, ma bidix jammel 20 film. Zgur. Beda vizjoni li kellu jazel, li ġivin lazla, jie responsabilta kbira. Settara minn ħaj hoda. Ma flar, ma laħar jati tissir dil lazla, dil responsabilta jisma. U tkun għazla fair, fil-sens ta' xum bati kunem mażliet li mux fair, għax minn jafil dak, u minn jafil li jor, u minn jitħol għax da, ġiviri, daw la farit. Jiġru kullimkien, imma jiġru. Mod speċjali. Fil-gżira. Belita, isma għax l-ajzba qed jibred. Ħana ddu sa l-parti tal-patruni. U vera bro, għanna moħħok hemm. Mela, X'għandna, jiena Mikiel, wieħed milli tiżerisha l-podcast ta' John. L-esperjenza fuq il-podcast hija waħda qawwija u propju għaliex il-bażz ma jaqta' xejn la waqt waqqas wara r-recording tal-podcast. U anki għaliex bħal ħafna u ħafna oħrajn fil-podcast sib tittama li fl-aħħar il-Malti li jsir diskuti b'intelligenza u mingħajr ħafna bżieq u tixjir tal-idejn iddeċidejt nipproduċi dokumentari riċkejken illi effettivament jgħid l-istorja tal-podcast sux. Għal daqsan qed nappella lilek u taħdejk illi l-kom issegwu l-vjaġġ ta' ġonu sħabu sa minn Marzu tas-sena li għaddiet. Ġajlu sena. U allura li bħalet ixtiqlu dan dokumentarju isir realtà, tidħol fl-Indiegogo link li hawn memuża ma' dan il-filmat u tieni daqqa tittux. Kemm tixtieq inti? Permezz ta' biċċa xogħol tiegħi wara l-wieġeb numru ta' kurzitajiet marbuta mal-podcast u kif ukoll illi nixħeddaw fuq is-sejr tal-karatri illi sawru l-podcast dak li huwa llum. Kulħadd għandu storja, kulħadd għandu elementi interessanti fih. Da ma jistax isir bla flus? Kameras, dwar u x'nafjin? U għalhekk kumilment qed nitlob il-kontribuzzjoni tiegħek qed nirrepeti u x'fidek mela. Int familjari mal-Patreon? Le, kif jiffunzjona? Skużani, ma nix Patreon, sensi l-ek Patreon. Ija, għandek mobile, tuħi mobile. Neħu, mi fuq il-Playmobil. Issa, jiksa le, tista tiħi l-Adel, mobile u credit card. Le, bazzument, Patreon hija komunità, daw l-uċuħ li għattara u għek, daw kuma Patreon. Ija, le, naf bija. Nistense li għal-ħabib tijaj li huwa Patreon tijak, Andres Kembri. Għax għalli kien jaf li dan għax trilltu l-Patreon għajdu Andre li jgħab l-futbol. Nafnu Andres Kembri. Fan kbir jenta Andres Kembri. Bkieli ħafna biex nselli għalli, għat nselli għalli. Jena konna provajna nġibu fuq il-podcast jidir li, sama, fil-bidu, imma diffiċli għax huma jgħux Malta. Mxek, mxek, t-tkena. L-għax ċipru għat jgħat Andre. Kon stella Marja, sa' minn trabbejna. Ma kellix li għalli kien stella Marja, no għol. Mela. Uġobni ħafna għajn, dakinar meta kienu intervista ħġo Wembley u speċna rajtu għadi, krem dal-ġurnalist, insomma, miskienu marfu, għallu morna taħjeb, morna taħjeb. Da għallu morna taħjeb, għamilna għanna disajn fil-minuta, fil-kaxxa naqilla u ġofina. Għallu għamilna u ġirja, nsejx. Xinix, kif kien?
l-infrastruttura tal-sport għal iġu għaxa jistin uħra nerġaw għamlu l-obba maratona l-ġur għal-bar. Eżat, eżat, eżat. Għabbad jem kien skiet. Ubbad jem minnum saqsew himma speċta xħan għamlu, jew xarjekku għallom, saqsew xwet minn daw tal-ingrafata għallom, għall-daw saqsa. Stjan hobbok, bro. Għal-Valentine's nibatlu. Le, ma parti ċajti jek, insomma, sa tajtni number. Ej, ma naf li għapajtin u għafajn u koll. Tal-ġen, tal-ġen, għafajn tijaw. So, darba li misli tkun Malta, bro, batli. Mela, il-patruni jistaqsu, ġimmi ġub li l-kom minn Browns, Browns għandhom madwar 21 ħanut ġewwa Malta jgħatu qatt ta' servizzi vari fosthom laser hair removal li jien by the way nagħmlu. Prosa. Ta' dari. Prosa. Għax kelli patchwork traġikomiku. Sawa. Bla simmetrija ta' xejn. Mhux għandi dar. Għalhekk qed tagħmel di tal-ajs x'jismux dotturi darek riklam. U le, mux reklam, biex biex ta' la darba jt nitfaxxol fxaħġa, nħob, xkon għet najdu fuq l-arti, li jek ma jkollok xudjenza, l-istess kunċet. U kif ukoll check-ups, testijiet ta' l-allerġiji, Julian Rajtek, ħajkollna nitkellmu aktar tard, ukoll jagħmlu ta' test tal-allerġiji u jagħmlu wkoll speċi ta' testijiet li jarfu kien tifej qiegħed f'saħħtek fosthom taf kif testa t-sokkor pressjoni, triglycerides, bil-Malti trigliceridi. Le, assolutament le. Tal-kolesterol. Grazzi ħafna l-Browns tal-appoġġ li dejjem ittuna, moħan nibdew bl-ewwel taħdita, bl-ewwel mistoqsija. Le tal-ajs batum bat najdu l-għara. Tal-ajs batum bat. Yeah, Gabriel Lee, jatafu Gabriel Lee. Gabriel Lee, jatafu saqsa Gabriel. Gabriel Lee, u kull għet mill-loggers tana, u għapart mit tim tana. Xlaqtek liktar minn da kollu li rajd war Oliver Friggieri, hemm xi frażi li baqgħet miegħek? Mela, qed titkellem biex nagħtu ftit kuntest għax għamilna proġett u kien riċerkatur u ħdibna flimkien fuq x'ħa nagħżlu minn Oliver. Ta' proġett jismu O, illi kien tribut il-ħajja ta' Oliver, rajtu inti. Xlaqatni, laqawtuni ħafna affarijiet, dak kien l-iktar proġett diffiċli illi qatt għamilt. Għax iktar minn x'ħa tajt fuq Oliver u x'mhux ħa tajt. Għax kiteb ħafna, kien persuna li produċa ħafna xogħol u kien iħobb ħafna l-dal-pajjiż. Issa. Xlaqatni, ħana jidlek, diffiċli, meta jkollok poeta u kittib bħal Oliver, diffiċli taqbad vers wieħed, poezija waħda, li laqatni huwa illi dam ma waqafx jikteb. Ġibda poeziji, novelli, drammi, artikli, u dak kien il-difikultà. Fl-artikli tiegħu kiteb affarijiet illi kittibhom 20 sena ilu għadna najdu llum, minn dak il-booklet li kiteb fuq il-politika fit-tmeninijiet għadu japplika l-lum, li għal fl-ambjent mistaxi senilu għadu japplika l-lum. Sar japplika ektar. Sar japplika, eżatt, u għandu valur għal kbar għax matuxaw. Inkwetanti. Diffiċ li najt kelma, naħseb li għan rispondi jekk, illi in the sheer volume of work illi jagħmel bil-Malti, l-ġit li jagħmel lil-Malti, kemm lil-Malti aħna u kemm lil-Malti bħala lingwa, naħseb dak l-impressjoni aktar għax kont naf li kiteb ħafna ma kontx naf li kiteb daqshekk. Li kolli ngħid il-parti aħna qsamna l-ħajja tiegħu f'sekwenzi, poezija, x'qal fuq il-poezija, fidi, fuq il-fidi tiegħu kien reliġjuż, kien reliġjuż ħafna. Il-politika, l-ambjent. L-iktar forsi parti li nemmen li baqgħet miegħi li dik ta' kif jitkellem fuq in-nazzjoni Malta, fuq l-identità tagħna, ġifieri ddu dejnieħ, waħda minnhom li tajt ibkiruh marida għax inħobbok bil-imħabba ta' tabib illi fik il-mart tifittex u l-mart tsib. L-imħabba bdejja ra ta' tabib at one point, li jixtieq fejja ma tisib il-mart. Dik kellna ċajta bejnietna fuq is-salmi fjola, kiet jismani daħa ħassa. Imma hemm naħseb rispondejt. Tixtieq taqsam iċ-ċajta magħna? Le, ma dik hemm biċċa fejn Claire Tonna nsellija Claire, artista bravissima, kienet kanta kanta s-salmi fjola. U kif kienet kanta Claire b'dak it-timbru kienet isa
mill-play tibqa' taftakar dik allura qabel konna nintaqgħu kollha u nonsir inkanta s-salmi viola. Dik kien. Bħal meta konna nkantaw l-innu Malti u tiġi dik il-biċċa. Ma ħafna nies fortuna ma kienu jifqu hemm. Jien inkluż. Mela. Bħala direttur artistiku xem da saqsija Preston Carbonaro. Bħala direttur artistiku xem li jispirak jew influenzak? Artisti oħra, arti oħra, f'sens ta' l-arti l-inkollu f'konverzazzjoni, f'kollaborazzjoni, f'sens ta' l-iktar ħaġa jispirani f'dak l-ambitu u illi qed titkellem ma' artist li jixtieq jagħmel xi ħaġa u tara x'parti tista' tkun parti mill-programm kif u fid-diskursa ta' tinbidel. Però hija artisti oħra, ġifi da bħal meta għandu l-analoġija tal-isport, ġifi jekk inti plejer tal-futbol. Jispiraħ kif jila player juħor, kif jiddefendi player juħor, kif jattaka player juħor. Naħseb li diki għal iktar ħaġa li tispirani kontinuament, ġviri arti oħra. U jina dak it-tip li poezija taf tista tispirani għal teatru, pittura taf tista tispirani għal stil ta set, ta ġviri nħossni l-aki li jam easily inspired, dik vera nħossan, ringrazzja l- Lalla, jo, li ħan abdu għajju li nħosni ispirat faċilment. Ġviri, kull tip ta' arti, l-mużika t-ispirani, ma' arti oħra. Arti għajma abdu ix. Talla. Talla. Xinti minn kelli xtaqt t-sir saċerdot mbagħad eventualment ikkok tudejt li lalla kif spiegawulna l-insara mhux possibbli li jeżisti. Le, jiena nemmen illi Alla huwa xi ħaġa huwa kunċett li ma nistgħux nifhmu b'dik il-faċilità u dawk huma metodi bħal reliġjonijiet oħra ta' nippruvaw nifhmu xi ħaġa nagħmlu sens minn xi ħaġa illi ma nifhmux li m'għandix idea dwarha. Nemmen illi hemm sens li hemm li nara noti illi doqgħu li xi ħaġa li nara kombinazzjonijiet li forsi mhux kombinazzjonijiet illi almenu nispera li hemm sens. Tajt li xħajġri wara. Għajmin, jina nemmen illi daw l-istir tal-ġenna u għek jajnuna neħxu l-ħajja ħafnisbaħ kiku kolli t-fall sabiħta jidomlom. Pero den again, ma. Dik mistoqsi hija importanti. Tiflasta tajdilha meta tistaqsik fuq il-mewt. Ħanispjegala my trajectory, fis-sens ta' jiena t-tifla ma mittiex. Għax rida li, anke f'deċiżjoni mal-mara ġifieri, ma li rida li tkun konxja ta' f'x'ħadd hemmen, ta' sa llum xorta għadu diffiċli ma ta' biex nħobbu l-ritwal u l-ċertifikat tal-mawdija għadu importanti u da. Imma daw l-affarijiet nemmen ħajnbidlu l-Knisja hemm bżonn tiġġedded ġifi aħna ngħidlek l-ġenerazzjoni ta' warajna tibda tgħix dat-tiġdid tal-Knisja il-pożizzjoni ta' li ma titqax daqshekk forsi antidemokratika u patriarkali. Però nemmen ukoll li tagħt ħafna lill-morali. Nemmen ġifi fil-moralità sekulari li importanti li konna nafu x'inhu tajjeb nafu x'inhu ħażin, tisraq. Nogħdu nibattu ħażin tisra. Forsi għalik. Ma nitwildux, ma nemmenx li nitwildu nafu li ħażin tisra. Ma nitwildux. Ma naħsibx li nafu. Jien naħseb li jinsab. Kelb jisra. Imma ma jħossix li fis-sens jiena jekk xi ħadd jisraqni jew xi ħadd jivjolentani. Ħanħoss li dik xi ħaġa ħażina, meta jiena nkun il-vittma tagħha. Issa inti, ġifi inti meta kellek tu u kellek il-taħdejk li kellu ta' dama u inti rid dama ħaddielu? Bla dubju, bla dubju. Però mbagħad titgħallem naħseb fis-sens li jien naħseb li dejjem hemm din iż-żifna bej dak li huwa intrinsikament bioloġiku fina u s-soċjetà, speċi dejjem hemm dal-back and forth. U biex imur lura l-mirror neurons. Naħseb inti titgħallem, meta inti ta' pereżempju jien naf ikollok xi tajt l-iskola u ta' tiddaqqa lil xi ħadd u ta' tifel jinfaqa jibki. Naħseb inti ta' bniedem m'hemmx għalfejn għalliema tgħidlek isma' mill xi ħaġa ħażina, il-mument li tara dak il-bniedem jibki għax inti empatiku, għax inti għandek il-fakultà tal-empatija tajt jista' jkun forsi li nsawwa lil xi ħadd mhijiex daqshekk idea tajba. Qed nara tħares lejla l-oġġ. Le għax dan huwa dibattitu interessanti ħafna fis-sens ta'. Hemm ħafna studji fuq feral children, tfal li jitrabbew fil-forest mingħajr ma rabbitom is-soċjetà u kif jirraġunaw. Li qed tajt inti huwa veru minnhom ma
jimplika ma jeżistix il-ħażen. Il-jek tħalli automatika, kulħat ħajbbilanċa ruħu għal dal-persuna li jista' jkollu l-guilt feeling, li jista' jkollu l-ħabba, illi jinnemmen li l-ħażen jeżisti. Anke, lew jinnemmen li emmin iħoss li hija xi ħaġa ħażina li pereżempju nisirqek. Però l-inċentiv biex nisirqek huwa ikbar mill-dik is-sensazzjoni ħażina li nħoss ġofija meta nisirqek. Allura ngħix bil-ħtija ma fl-istess ħin għal qasat lek ir-rowl. Ma daqs kemm hemm dak hemm min jieħu pjaċir jisirqek. Jew jieħu pjaċir weġġa. Issa jekk tgħinu l-dak li tgħidlu sbaħ. Ora tieħu pjaċir, mela għalfejn tieħu pjaċir forsi għax dik il-moralità sekolari qed ngħid l-importanti li soċjetà trabbi. Illi fan antropoġikalment, ma kienx hemm għalfejn tkun ir-reliġjon, ir-reliġjon fl-aħħar mill-aħħar llum sir naġuna bħalkant is the opium of the people, is a method of control ukoll. Illi m'hemmx għalfejn tkun ir-reliġjon, ma jista' jkollok ix-xieħ l-idea tax-xieħ le ġifieri jekk tara ċerti ċivilizzazzjonijiet, ix-xieħ jew ix-xieħa jew da li qed jagħmlu il-moralità sekolari titrabba f'soċjetà. Naħseb li importanti, sa x-tip ta' moralità varjaw, varjaw f'tul il-dam, ma dejjem kien hemm basics li jisma' ħażin toqtol li so dejjem baqgħu, ġifdik nemmen fiha, imma biex imur lura ma nemminx li l-idea ta' il-Kristjaneżmu bħala the only religion that made sense u li vera dak kollu li hemm miktub u l-għalunna le. Nemmen fil-Bibja hemm ħafna wise stories li hemm ħafna teatru, li hemm ħafna stejjel li għandna nitalmu minnhom daqs kemm hemm. Kuran, fil-ster ta' Shiva, fil-ster ta' Buddha, li jem ħafna x-nitalmu. Jem religjon interessanti ħafna għajt maħamma ta' kont l-India, tal-Bahaj, illi temmen illi kull illi Ġesu, Buddha, il-Muhammed, illi kolla kienu b'xi mod profeti għal xi ħaġa illi hija diffiċli tifhem. Xorta minn għalija monoteisti, imma kont mort f'dal-Lotus Temple f'Deli. Imma ħeda, ġivlu mil-ġurnata, mish faċli għalija nejda, mish faċli xejja, dbatija kbira nejda, kmana minn ġfalla, nħoss xaħġa dbeza ġvijina fuq aeroplan, mbusu d-domna, u di kont mort il-Palestina, u mis-sejta ma fej għalu li salla bġesu. Għaxjina kont inħobbu ħafna, l-idea ta' ġesu sabiħa, l-idea tal-ġenna sabiħa ħafna, ma ta' kollu minn jgħajdlek imma. Ġesu għallek stess li ma tarafx il-persuna li tkun hemm subdej għalludi, l-idea ta' Ġesu bħala filosofu hekk interessani. Li ma nemmenx huwa li jisma' hemm malla u t-tifel tiegħu u dil-ħamiema u jiġifieri napprezza li pruvaw jagħmlu sens minnha, ma kien hemm ħafna nies ukoll li pruvaw jagħmlu jieħdu vantaġġ minnha l-ħaġa. Jiġifieri. Antel Manux ta' Paċvil immur ta' sekwieta l-ikla romantika mal-mara jew ma' xi ħbieb intimi tiegħi. L-impenn li jitfaw f'kull plat huwa kbir u huwa rifless fil-kwalità u fit-toma. Bla dubju ta' xejn il-Manux nirrakkomandah lil kulħadd. Jiena alla u partikalment alla bħala Trinità li semmejt inti nara bħala speċa mod forsi letterarju, forsi metaforiku li nistgħu nifhmu niprufaw tal-inqas nikkonċepixxu l-eżistenza fl-interità tagħha. Jien naħseb pereżempju il-missier li benu l-Ispirtu Santu huma il-missier huwa l-passat li benu huwa l-futur u l-Ispirtu huwa l-preżent. U naħseb li dik kienet l-analoġija oriġinali u naħseb li daw kienu ħafna mill-Eġittu għedik ġejja minn Malax minn fejn ġejja, ma naħseb li alla jien dejjem rajtu speċi dan l-ispirtu li huwa intangibbli li qed jipprova joħloq kważi to a degree koeżjoni soċjali li speċi huwa l-ispirtu li għaddem minn ġofiku jgħid ikdil kodiċi morali biex nifhmu kollha kif għandna naħdmu ma' xulxin. Ovvjament jista' jiġi abbużat. Le, imma għalija ċort hemm ċertu element ta' maġija li qed nippruvaw bil-lingwa tagħna aħna kull kelma li ngħidu hija gidba aħna qed nippruvaw nagħmlu sens minn kaos. Fis-sens da hija forma ta' maġija li sabiħ li nemmnu. Fl-aħħar mill-aħħar imma l-esistenza hija maġija. Iva, u l-fenomenu tal-kuxjenza interessani ħafna miktar nemmen fl-idea jinnaf tal-quantum mechanics u relativity li inti hemm there's a sense in the past, the future u the present li b'xi mod dawn huma relatati l-idea ta'
li għalek naraw da deja vuz, li għalek dal iktar nemmen f'dawk l-affarijiet milli mill-li f'dal model li qed ngħidu ta' dal alla konxu. Ara kieku hemm alla konxu, kieku hemm alla konxu, mhuwiex alla tajjeb. Kiku hemm alla konxu li jaf x'inhu jagħmel, da li qed iħalli l-affarijiet. Iġvi jien nippreferi l-mudell li tgħid li jisma' l-alla mara ma deret. Ejja neħdu sib l-ambjent ara l-alla. Il-Mike. Ara l-alla f'dik it-tiġiġa fil-ġogaġġa, ara l-alla fil-ħut il-qed, ara l-alla fl-ambjent jmorru lura għal daw il-soċjetajiet li kienu jaduraw. L-dinja maħna ipokriti, aħna rridu alla jħobna. Imma ma nħobbu xejn fil-madwar aħna jekk jgħidu nagħmlu hekk nagħmlu xorta, kulħadd jiġbed leħ fis-sens ta' nara ħafna ipokrizija fil-fidi u fil-kif il-bniedem jipprova jirraġuna l-eżistenza tiegħu vis-a-vi. Min hija fis-sens hija sabiħa, naġrajt li tgħid jiena ħanejx wara l-mut, mela mis sabiħa u ta' sabiħa tgħid it-tifla li ħa tara n-nanna wara l-mut, mela mis sabiħa, ma jfisix vera. Ma jfisix li titkun skejt u tgħidulhom isma' jien min tista' tara n-nanna li n-nanna mietet. Da sek sar parti mid-dinja. Kif ħadd innegozja? Saret enerġija ma nafx. Ma nafx u għand biża enormi. Vera faċli. Enormi minna. Naħseb illi nipprova bl-stejjer. Naħseb illi kien hawn stejjer li jgħinu, forsi mhux kollha westernized, u di diffiċli tgħidha fis-soċjetà tal-lum għadna aħna għandna iktar il-politikanti kollha tad-dinja, ħafna minnhom jemmnu falla jgħidu hekk falla da. Ġvien diffiċli li nieħu il-pożizzjoni, però nemmen illum il-ġurnata aktar ma forsi għax rajt xi affarijiet oħra u kifex tid-dinja bħalissa hekk. Kieku tgħid li x'tixtieq il-madoffi kemm nixtieq illi niġu għax noħra ngħidlek issa, ċert li hemm mal-land il-fidi hammur. Sabiħ, ma persuna waħda ntqajt li jemmentu f'ħajti, Brother Lewis, illi jemmen sabar, ġifieri jekk rajt l-eżistenza ta' Alla f'bniedem, kienet f'Brother Lewis, li kien jgħixha li kien il-mudell ta' dak li qed jgħid, u ma kelli ebda dubju li le. Brother Lewis. Ma ħla wieħed fuq xeluk. Tani ħafna u qed niftakru jgħid li dak ix-xejn bandiera ta' Kristu jiddispjaċi li ngħid li qed ngħid, ma qed ngħidu b'responsabilità. Ta' ħafna ħsieb u ħafna mħabba li jdi l-idea ta' Alla ġust u hekk illi ma mhux qed naraha aktar fis-soċjetà u fid-dinja tal-lum. U għalhekk nemmen dal-affarijiet oħra jew ħanajd li ma nafx nemmen. Għalhekk qed ngħidlek li ma nafx irrispondejt li jiena agnostik b'ċertu. Le jiena l-unika parti li għadha mhux ċara f'moħħi il-fatt li mela aħna għall-medda twila ta' żmien u żajnieh biex ma taqbadniex kriżi eżistenzjali bħala razza li ngħidu sma aħna wara li mmutu jew ħammorru f'Valħalla, jew ħammorru l-ġenna, jew ħammorru l-ġenna tal-Musulmani, speċjalment meħ ngħidu l-Olympus u l-Pant. Speċjal inti tajt there is a point to life. Tipo mingħajr l-afterlife. Inti tista' faċilment tasar għall-konklużjoni li l-eżistenza ma fiha l-ebda punt, speċta u l-biża tiegħi hi li jekk din ħaġa nispjega lit-tifla tiegħi ta' età bikrija wisq, di taf tiżviluppa ċertu. Imma problema kbir di taħraqni. Jien taħraqni ħafna, jien eżempju t-tifla mhux nibgħatha dutrina żgur jekk ma mittix, għax ħela ta' ħin kbir. Fil-fema tiegħi. Aħna nagħmlu dottrin, ma nagħmlux il-Descartes il-Sartre qala diet fis-sens tal-eżistenzjalizmu. Ġifieri il-bnedm minn il-kbar nett li qalu affarijiet u vera għattaw sijat jipruvaw kisru rasom, x'għal Nietzsche, x'għal Kierkegaard, x'għal Wittgenstein, aħna ma nitalmux forse meta mmorru l-università minn joġbu jgħid, maħna żel filosofija x'forsi x'ismu. Meta dawk l-affarijiet għalija. U importanti ħafna aktar mill-parabola ta' tlet ma nafxix, ta' zerrija jew tal da. Fis-sens ta' hija importanti wkoll imma ta' brainwashing. Imma meta kont żejt brainwashing, ġonna hekk nitkellem bil-passjoni fis-sens ta' brainwashing fuq waħda li tlift l-oħrajn kollha. Illi probabbli kont nagħmel iktar sens mill-ħajja kieku kont naf isma' daqalek, da ma kienx jemmen, da kien jemmen. Descartes kien jemmen, kien ma għalfej, orrejt, kien jemmen dekar, u jibda jkollok daw il-istatajt li maħtfall, orrejt, forse mux maħtfall ta' 3, 4, 5, 6, 7, imma jirrit iġi punt fejn nibdew naċċettaw li jisma, jiena nemmen illi kif sejrin ġviri postijiet uħra, ġviri l-ideja tal-ateizmu, għet jizdiet u kħe.
importanti li konna dal konverzazzjoni, għax ma jistax ikun li kważi tiġi ikraħ. Kulħadd teħares lejn xejn bil-kraħ kinti tgħid isma' jiena ħadd il-pożizzjoni li qed ma nemmenx fala ma nistax nagħmel it-tifla allura. Ma nistax li għadna hemmhekk imma. Le? Naħseb li għadna jiena. Ġifieri bħalissa ħares tismanihom miex tgħix tibki. Fimt ġifieri dik għax tibki, ma fis-sens sommi tafu kellim ta' maħadin ma' xorta ma ġaħ meta ngħidha, iżid dik hija dik eżempju l-nanti qatt jiena mbagħad dak it-tip l-nanti qatt ma ngħidilha. Nawnanti ma tisimakx ġivini. Imma għatma għanajdera xasħa fissens għanajdera di tanti minna. Imma jien naħseb l-importanti li t-fall nibdew nejdu l-omu kol xqalu għaffari toħra, reġjuni toħra, intu għom il-kontest, il-sambat jgħamlu sens minnħaġa għumax, li jgħamlu sens baffariet li naħsbu. Il-jum ma xqalunna ta' qabilna ta' id-lilla l-umma The Best Story Ever Told. Hemm dak id-dokumentar The Best Story Ever Sold. Jimmux dik, jina il-fat li dejjem kellna dan il-mekkanizmu biex ninnegozjaw li dejjem ta' fl-axar mill-axar is-sens il-ħajja. Naqblu li possibilment il-probabilità li din kienet gidba. Imma kienet gidba li tejna ninnegozjaw fatt li possibilment inti qed tgħix għaż-żopp għax fl-aħħar mill-aħħar ħatibni ħatibni jinnaf karriera, familja, forsi kollok jinnaf xi naqra finanzi. Ma tagħmel il-ħajja isbaħ dik. Iġbjekk inti tkun ta' il-finitudni hija imma sa meta sal għall-fatt li spiex taqgħu ħafna nies li jkollhom kriżi esistenzjali u qatt ma jirkupraw minnha biex jsiru nihilisti, nihilists u mir hemmhekk spiex they abandon all hope. Biex it's very easy to intellectualize that and come to it. Issa jena iktar fuq inħata kamu li għajlek ismaħe. Il-ħajja ma fija ebda punt. Pero il-fatt huwa minħabba li inti bniedem u għandek il-proklivita s-sujġettivita, mela inti tista tagħti il-punt il-ħajja li tixtieq inti, tagħti l-iskop li tixtieq inti. Mek taqba' Camus, ġifi Caligula, l-plejta Camus, meta ġifi hija fuq hija ġifi qabad dan l-historical figure. Biss meta nduna dal il-ħajja m'għandi sens għandu dak il-line le famuż dalodu qomt u għandi bżonn il-qamar jew il-ferħ jew l-immortalità. Qed jagħmel is-satra bil-fatt li l-bniedem qed jiġifieri kamu jekk għal xi ħaġa fuq dal affarijiet fil-fatt li l-verità hi li m'hemm xejn, imma li aħna qed nippruvaw nixtiequ il-ferħ, nixtiequ l-immortalità, allura qed ngħidu qed nagħmlu sens minn ħax ħanagħmel illum biex inkun biex inkolli l-immortalità ħanivvinta dil-istorja. Imma li speċa il-bniedem kuraġġuż huwa li jaċċetta l-fatt li intrinsekament il-ħajja ma fiha xejn li jekk tqaxxar il-basla fil-qiegħ ma tħassib xejn. Però inti għandek il-kapaċità li tagħtiha skop, forsi inti tixtieq timpenja ruħek issir missier tal-ossja. Dik li jsolu kwa ta' fino. Li semmejt, dawk li taħdit it-tfer interessanti ma' Father Peter, jien Father Peter kien mentetiex, li hija ironika l-fatt li kien assis, imma kien jemmen imma kien l-iktar wieħed li sema daw il-ġismu ġim minn dukon żgħir kelli din. Imma jiena nemmen li fl-aħħar mill-aħħar ma nafx, ġimma nix ħanajdlek li m'hemm xejn, ma nafx John, ma hemm xi ħaġa, ġifieri responsabilità li ngħid hemm xi ħaġa. Li naħseb huwa li aħna li fallejna ftit bħala soċjetà hija r-relazzjoni tagħna mal-mewt. Li jem soċjetajiet oħra li għandhom relazzjoni isbaħ mal-mewt, ġifieri iktar l-Indja, Varanasi, l-kult tal-mewt li. Huwa kult tal-mewt li jitraxxendi s-superstizzjoni? Eh, sa ċertu punt, fis-sens ta' ma l-biżam il-mewt, il- Inti għandek biżam il-mewt? Għandi biżam il-mewt, l-mut qabel ma nixtieq nagħmel l-affarijiet li nagħmel, għandi l-ħaġa ġo fija tempus fuġit ngħidher fis-sens ta' li ħin kollu naħseb li l-ħin mhux ħajbqa' l-ħin biżejjed. Eh, għandi biżam il-mewt, għandi. Xi beżgħek dwaru, ġifieri li ma tilħaqx tagħmel dak kollu li għandek. Naħseb dik primarjament li ma nħaqx għadd l-affarijiet kollha ridt ngħid lkulħadd li ma nixtieq li. Għandi biżam il-mewt għax nemmen li daqshekk the end. Ġifi forsi dik l-ikbar x'ismu li tagħti valur ukoll li qed nagħmel ikbar. Issa jekk wara nitwila ta' sfur, jieħu pjaċina dik l-allu mela kellhom raġun dwar twil ta' sfur. Jekk wara mru l-ġenna u nara lil dawk kollha nħobb tant l-aħjar fis-sens ta' imma
Era ddu għal-parti l-miss. Louis Baldacchino, mux l-parti s-għam, mistoqsija l-miss, ma' patrun, Sean Dash, kelli xortina, Sean, kelli xortina raħi jahdem jidderiġi mil-viċin ħafna. Personalment, naħseb li u bot li bot. Ġenju artistiku għallek. Ġenju artistiku? Minn kull angolu, minn kull angolu. Naħseb, għaw. Forse dak il-ġim, jew? Ne, il-ne. Mela, jekk biċċa xogħol ikun id-deriġja u immur nara. Incidentalment l-aħħar xogħol tiegħu fil-ħabs ma rnexxilix narah u jiddispjaċini. Dak mhux tiegħek, dak aħna Teatru Malta tkunxinajnieh ma' d-deriġja Victoria Kono tu bifer ġimx ma' jkunx. Mela għadek fiċ-ċans li tara x-xogħol kollu ta' Sean. Jiddispjaċini għall-mewt. Domanda, għaliex jaħseb li ftit huma l-artisti lokali ta' kull ġenru li jesprimu l-kritika tagħhom politikament u jekk għandhomx l-artisti jkunu aktar pubbliċi fil-kritika? Mela, għaliex naħseb li hemm ftit u għaliex għandhomx jagħmluha. Number one, ringrazzja ħafna fis-sens naħseb li faħħarni naqra żejjed u tifħir żejjed dejjem ħażin ħafna. Ma taħsibx li inti ġenju artistiku? Nixtieq ħafna, le, naħseb il-moment li nibda naħsiba, naħseb nibda nagħmel il-frejġ. Le, ġenju artistiku fis-sens jgħiduha fil-każ nies wara l-affarijiet kollha inkunament, le, ma naħsibx li jiena. Taħseb li ġenju titwielet jew hemm element ta' trawim? Le, titwielet. Jiena nemmen, le, fis-sens. Again, numin ta' falsa tijani, njalmen li għandi talent li talent u ma t-ixtex bil-flus u ma traumux. Fis-sens, traumu ħafna, imma talent u talent. Fis-sens, da, again, l-analogija u għekja l-sport. Tista tilab il-futbol kull-jum? Tista tilab il-futbol kull-jum? Imma xiex ħatkun Maradona? Sawa. Ġifiri, tista t-prova kem t-prova talent u ma t-ixtex bil-flus. Issa, biex nirrispondi d-domanda. Għalfejn naħseb li għaw ftit, ifimni, hemm risposta ovvja li għandek ħafna, aħna ngħidu l-arti tiġi sussidjata. Allura hemm dik il-forsi realtà li jisma' jekk inti qed tieħu xi ħaġa li ma tikdimx lid li qed tikol minna. Jew inti parti minn tim, allura timxi ma dak it-tim, ġifin naħseb li hemm dik l-idea wkoll, però jiena ma naqbilx jinkifat, ma naqbilx ma dil-bżonn tal-artist. Nil-ġeneralizzaw, l-artisti huma persuni differenti ħafna, ġifieri din l-artist trid tkun attivist li għax attivist kważi u artist aħjar, ma ta' mis-sens fil-fema tiegħi. Kien hemm artisti li kienu Wagner kien kellu nazi feelings qabel ma ġew in-nazi. Kien hemm artisti li kienu naf, Hitchcock ma kienx xi artist pjaċir taħdem miegħu għax kellu ħafna. Ma kienx attivist, ma kienx jitkellem, fim tiġviri din l-idea li għax l-artisti se tiġi xaġa malta jridu jitkellmu. Naħseb li preferi nagħmilha fuq l-influencers, fimt, jekk inti influencer għandek responsabilità, x'inti influencer, x'inti qiegħed għandek ma responsabilità żejda fuq l-artist, ma naqbilx ma ħassa ċertu punt. Nemmen l-artist għandu ikollu post fis-soċjetà ta' li jista' jitkellem fuq affarijiet oħra wkoll, imma jista' jkollu kull opinjoni. Ta' is-silenzju sta' tkun waħda minnhom. Ġifieri naħseb rispondi. Għal fejn hawn ftit, naħseb dawk huma raġunijiet li nista' nagħti at this point fis-sens ta' jew hekk jew inkellgħu ħafna kif qed ngħidlek li ma jaħsbux li l-vuċi tagħhom hija b'saħħitha biżejjed jew li worthwhile jieħdu l-kedda illi jitkellmu għax ma jħossu għomx li ħajamlu xie differenza, tista tkun valur ħakor. Jina nista tkellem fuq personali fil-sens ta' jina meta ħassejt bżon li nitkellem, provajt nitkellem. Hemm affarijiet li tipprova tibdel minn ġewwa. Jekk inti għandek il-fakultà tibdel minn ġewwa, għandek responsabilità tagħmilhom minn ġewwa. Nispera rispondejtu. Is-seamless qed jaħdmu lid-dar. Daqshekk napprezzak xogħolhom. L-għażla tal-ħam hija wiesa, il-kwalità hija għolja u r-reqqa li bija jinħadem ix-xogħol impressjonani. Meta oqrab oħbieb jeħtieġu xogħol ta' dan it-tip, jien nibagħthom għand Seamless. Naħseb li qiegħed, jien naqbel miegħek ġifieri l-artist m'għandux obbligu li jkun attivist. L-artist anzi kważi kultant meta l-artist ikun wist meta jippontifika wisq.
kważi jitlef il-valur artistiku jisir kważi unikament politikant. Linja fina. Għaw min jara dejjem plas li kważi mbat jibda il-valur tal-arti tijaw tizdiet, mux għax l-arti fil-verita. Għabal-fena attivista tijaw. Naħseb li bladubju ġifiri nkun ipokrita tu għunajlek li memx post biex l-arti u kol li kolla biex ta' xejra attivista, pero mux unikament. Le, le, u nafxinu jajta, fil-sens aħna fejn huma id-De Andre tana, l-Bob Dylan tana, l-Giorgio Gaber tana, anka muzikalment. Fil-sens aħna ta' u l-Birkuni ġiri ħarġu, għek imma u fuq il-televizjon għana dal-affarijiet neqsina, ġifiri anka. Il-punti għaw interessanti, mux biss, jiktar jinteressani dik il-domanda, mux fuq l-attivizmu tal-arti, xħareċ jgħajte, imma fuq l-arti per se. Ġvi l-arti, għalfej l-arti ta' protesta, l-arti meta tnejt il-prodott, il-play ta' protesta, il-poezija ta' protesta, ġismu. Għanna, ta' mux manni, ma' nemmen jistakonna ħafna aktar. Mela, Evanġkluna għal tixtieq għandek 33, ma' nafx minn fejn ibtedi. Maċ li għandek 33, jie? Ma fux minn fejn ibtet. Jien għandi 35, twilit 36, sorry. Taħseb li l-Maltin għandhom apprezzament tat-teatru jew minoranza żgħira tal-popolazzjoni tesprimi interess u tattendi. Dejjem l-istess nies li tħaddidni għad diġà le. Nistgħu nagħdu għall-imis. Grazzi xorta. Ivan, mistaqsija di? Ivan. Da Ivan ukoll. Mela, taħseb li l-iskejjel li fl-iskejjel l-arti għandha tingħata iktar prominenza bħala għażla ta' karriera. Għawn mezzi bizzed biex wieħed jistħarreġ jew bil-fors trid tistudja barra li żgur huwa ta' benefiċċju biex tilħaq livelli professjonali. Jeżistu bizzejed fondi opportunitajiet għan-nies fil-qasam biex hawn wieħed naħseb li qed jistaqsi huwa wieħed għandu jekk jagħżel li jaqbad karriera artistika għaw fejn jimraħ u għal daqstant fl-iskejjel għandna inraw mutfall biex isiru artisti. F-sens għan rispondu l-ovju, Iva, mela, naħseb li huma żewġ separati, mela ħanibdew bl-iskejjel. L-iskejjel hemm problema kbira li hemm nuqqas mhux ta' artibis, ta' tal-talim kreattiv in general, fis-sens ta' kemm biex nedukaw is-sensi biex jaraw l-arti u kemm biex jikkonsidraw li jagħmlu l-arti, ġifieri importanti illi daw jitlu, ma di qed ngħid xejn ġdid ilhom jgħidu ħafna nies qabli, mhux biss jitlu fis-sillabus imma li jkun hemm nies ġol iskejjel qed jagħmlu dal-affarijiet biss. Ġifieri ma naqbilx li ma jkunx hemm li jkun hemm grupp li joqgħod idur l-iskejjel imma għalfejn m'għandniex persuna li tieħu ħsieb dal-att tal-edukazzjoni tat-tfal. I mean jiena eżempju wieħed min da li t-kellem ħafna fuq huwa Sir Ken Robinson, għalli namilux, xkont kont studijajtu namilux kont zaħ. Imma hemm ħafna riċerka, ġifiri u xjentifika, ta' kif it-tfal ikunu aħjar jekk jisfnu, mhux aħjar ngħidlek fis-sfin, aħjar fil-mezz. Hemm ċerti tfal li huma aħjar mill-mezz, fis-sens ta' llum il-ġurnata, Ken Robinson kien jgħid kellu dal-aneddotu famuż li kien jgħid kienu ħajtu għall-primli tal-ADHD ma ridet tisfen. Ġifiri xu għas-salema xinu il-nes bej jisfin u l-mezz għal-fej xaħt li t-prattika l-arti u f-daqqa wahda jisir tajb fil-matematika għax hija proven illi inti if you practice arts li s-sujġetti l-ohra ħatkun ħajkollok fakulta li tkun aħjar fihom imma il-mużika hija mezz. Il-mużika hija fis-sens ta' fija element ta' mezz. Niżaġira, imma l-punti hija li ma narax xejn li qed jissorprendini li jekk inti titgħallem strument ħajjinek fil-mezz jew f'affarijiet oħra, jekk inti titgħallem it-teatru ħajjinek fil-lingwi. Da hija ovvja għalija, ġifieri huma għadna ma prezzajniex wis minħabba wkoll il-ħin li għandhom l-iskejjel u hekk, imma le m'hemmx biżejjed assolutament, ġifieri t-tfal idumu biex ikunu jafu xi ġifieri teatru biex jaħdlu ġod teatru, hemm bżonn hemmhekk ukoll bidla radikali. Tiġi lura mbagħad hekk hemmx bżonn imorru barra, tajjeb li morru barra, però qed nirriskjaw brain drain li jibqgħulek barra li hemm għalfejn morru barra hemm dawn l-scholarships tajbin, imma nippreferi li namlu institutes li naqbelu li daw l-institutes ikunu international institutes in collaboration. Et niprofa naġġel biex ma ntawax ta' ġon. Le, bro. Dejaw, tħoss dil-urġenza spiex ta' mux. Tipo, imin kellu jitfilu, ta' filu għara xar minn. Ta' xar minn. Le, ġviri, dikki jambat storju uħra, ġim meta t-wassalom
sabata jkollhom 16 daw x'inhu l-aħjar morru jitrenjaw barra tgħinhom tagħmel l-scholarships biex imorru barra, jew ikollok instit tepa u li jżommhom. Jiena nippreferi t-tieni. Li kollok istut hawn? Ma taħsibx istra naħseb hemm vantaġġ ikbar li tmur tistudja barra minħabba li l- għanna aħjar ma nkomplix niddibattri miegħek għax vera ħan tagħmlu. Imma naħseb huwa ta' benefiċċju li inti toħroġ barra u tiltaqa' ma' firxa ħafna kbar ta' mħuħ kreativi u jgħidli dialoga ma' iktar ma' iktar ma' tista' tagħmilha ġon, tista' tagħmilha bil-istitut għax inti tista' tgħid ismara inti hemm bagħad ħadbathom siċċurna ħaw siċċurna. Program ta' korrespondenza. Tagħmel id-dara. Ħarejdek da bħal meta wieħed iddibat jisma' jibgħat il-plejers ta' nagħmel ħafna noġġi mal-isport, naf ma' bagħthom jitri ma' klabs barra, vera, vera tajjeb li bagħthom klabs barra. Però qed titla' talent tajjeb tiegħek qed tibgħatu kollu barra. Huma ġiex viżjoni differenti li jista' jkun li inti tajt ara l-ewwel 10 snin ħanipprovu nafet kemm jista' jkun barra li jiena jkolli u naġġa' nġibhom bħalma jagħmlu jew inkella tajt isma' ħa nagħmel il-kors u bħalma jagħmlu t-tobba jmorru jagħmlu dik is-sena barra jiġu lura. Il-problema li qas biss hemm dal-ħsieb, fimt m'hemmx din il-qajt xi xorta ta' politika li qed tiġi imħejja jew żviluppata biex naslu dan il-punt. Minn dik ilhom semmi anke fil-politika kulturali li ilhom involuti nies fiha u hekk tkun imsemmija ma peress li interdipartimenti lu hija ministeri differenti, nies differenti nies jinbidlu biex issir sew naħseb li hemm bżonn aktar u aktar ħsieb. Issa qegħdin f'pożizzjoni ħafna. Ħsieb u aktar azzjoni, qed tagħku speċjal idea u ħsieb u azzjoni. Iwa ma tnejdajin, f'sens ta' tittaqbel, tiġi maqbula ma' dawk li jemnu li jisma, diġa għandhom ħafna tfal fuq il-platt, diġa għandhom is-sillabus, jekk iridu jmorru privat għal-daraffarijiet. Dil-idea ta' artisti jduru fl-iskejjer, artisti nezdin fl-iskejjer, jem ħafna xisiru, għedin f'pozizjoni għalli namlu għax issa għanna aktar artisti. U jekk hemm post fejn nistgħu nħallsuhom biex jagħmlu xi ħaġa biex nikkrew aktar udjenzi, huwa ġol iskejjer. Ġifieri hemm ħafna opportunitajiet qed nispera li fi żmien li ġejjin nutilizzawhom u noħduhom. Taħseb li għandu jitnaqqas l-intħil żejjed mill-politiċi f'attivitajiet kulturali, naħseb hawnhekk qed jirreferi għal Malta Film Awards li kien sfila ta' ministri u political appointees. Ma taħsibx li hi counterproductive li kolli xi festival jew awards kif għadna kif rajna li jkun miżawd bil-politiċi jew dis biċin tagħhom. Eħe, iva, fis-sens ta' dak il-post dak il-palk kien tal-artisti. Ovvjament il-problema hemmhekk li kienet hemm ħafna ministeri, kulħadd irid juri tiegħu, kulħadd irid juri l-involut. Aħna għandna vizzju li dawn l-affarijiet. Aħna għandna nuqqas ukoll ta' rappreżentanza ta' tal-makers, fis-sens daw l-affarijiet is-soltu awards, eżempju inti jaqbad inna fil-Oliviers, daw ikun hemm theater council, ikun hemm gruppi li qed jitmexxew mis-settur stess, mhux mill-Gvern ċentrali, aħna dik nieqsa. Allura l-Gvern ċentrali qed jipprova jagħmilha. Ovvjament il-Ministru jekk qed jara l-flus ħarġi mill-budget tiegħu ħajprova jiġi biex jieħu ċertu traction. Illi hija normali jgħin idu kif inhi. Il-problema meta jieħu. Ma jiena fil-fema tiegħi xi ħaġa li ġiet li mhijiex normali li ġiet normalizzata mija normali mkien madwar il-dinja. Hija normali x-xewqa tiegħu, ma jfissirx li jiena naġġievola x-xewqa tiegħu. Li qatt li hija normali li meta ministru anke barra qed iħallas il-Ministru tiegħu għandu kontroll fuq xi ħaġa ħajjipprova jieħu traction minnha, l-problema għandu kontroll fuq di. F'sens ta' li ID li daw saret mill-film. Mill-industrija stess. Council, mill-industrija stess, mill-daljem. U jasra kien hemm, ġifiri, naħseb, ftit ta' kwa mort, u ma ta' kwa mort kien tajja, per su kien hemm il-Valletta Film Festival. Valletta Film Festival, ħasra kbira l-waqfu. Li kienet issir, kienet issir tajja, kienet jikber minn sena għal sena. Eħe, kienet jiġi mejjun mill-Kunsil tal-Arti kif ukoll minn għalija xie entitajiet privati oħrajn. Sbiċta, ma fundawx sena minnhom u mbagħad f'daq waħda ħarġu b'daw il-Malta Film Awards, f'daq waħda qed naraw x-xebba politiċi, biex ta' kif qed tajt inti ta' ġifieri, ħwejjeġ bħal daw għandhom jiġu mexxija mill-filmmakers, min-nies li qed jippratikaw li anke f'daw il-bnadi jinfiltra l-partiġjaniżmu, speċjal politika partiġjana din parrokjalità li jisma' jiena tfajt il-flus hawnhekk meta rrid nidher.
naqra meskina, naqra fiex ta' jimma naf ebda stat fil-punent li l-istat jorganizza l-Malta fil-Film Awards tal-madwar. Eh, li jorganizzawhom l-Institute u l-Makers Week, dik eżatt li qed ngħid, li l-problema hija oltre minn hekk, fis-sens the moment li the ministry is involved in organizing jew inkella li hemm interministerial collaboration biex tiġi organizzata anka tru entità bħal film commission u Malta, xorta qed tagħti fini għal dat tip ta' deċiżjonijiet, illi wkoll għandek nuqqas forsi ta' direzzjoni artistika, fis-sens ta' l-awards fihom infushom fim tkienu. Ma jagħmlux sens li jekk għandek dak il-boykott professor Vieħla u hemm mhux inti qed issa tara forsi u anke the long term, issa sena dieħla x'ħanamlu. Qed nistenna 20 sena biex għandak it-tibda. Mhux sem eżatt. Imma il-ħsieb tagħha ġifieri eħe. Apparti li ħela ta' flus madornali. Ekku, li setgħu jintużaw postijiet oħra. Il-biċċa li qed tuża l-kelma intħil fis-sens ta' dik hija interessanti, għalfejn il-politiku qed naraw bħala intħil kontinwament. Ġifieri ideal il-politiku mhux intħil, il-politiku għajnuna. Dik iridu naraw, dik iridu nippruvaw nsolvu. Kif il-politiku jista' jkun ta' għajnuna, l-ek semmejt l-ewwel il-Ministeru tal-Kultura, ma jekk hemm l-Arts Council hemm l-entitajiet. Kif se nirrelataw mingħajr ma nitlu f'dal-problemi. Eħe, ġifieri hija problema, ma then again hija kif qatt l-ewwel fl-aħħar mill-aħħar huwa l-individwi. L-individwi kif jitkellmu u kif jippruvaw isolvu biex jagħmlu sens minn affarijiet u jagħmluhom aħjar. Tista' ssaqsih anke fuq il-ġlieda li kellu ma' Mario Filippa Zoppardi, ħanaħseb ftit. Naħseb issa l-punti li tista' fraw iskien. Jisut jgħak għabib tijaj. Ta' li xlilek li l-sieħ tistana biex istaqsini? Le, ġest istaġin il-bżon. Gleda jkut, li off-service. Trit? Tixrok xo għalegu, tannik. Aha, mistaqsija li jmiss? Kerek xie ġlida, anki ma Mario Filippa Zoppardi, Mario Filippa Zoppardi. Ule jessa d-dietu ila ħafna ġimax not nirġukur. Ġejtu fl-dej? Le, ma ġenix fl-dej, ma u sabbadda xej dakena. U sabbadda xej? Le, ħanajdlek, għara. Jina għamilt zmin twil naħdem ma Mario Filipp. Il-fatt l-imbat d-deċidejna li torqot għalajn separaw kienet kwestjon, ma kienieċ. Ħaġa waħda, it was the straw that broke the camel's back, kienna vizjoni differenti, bdejna ma naqblux f'ħafna affarijiet, imma kien hemm xi ħaġa li ġrat. Nista' nsemmiha insomma, ma ħanajdlek storja ħelwa malaj. Darba Mario Filipp konna qegħdin fi play u kienet jinisma sibina żejt di tawajn flask di play inkredibbli ġon ġifieri qalet affarijiet qabel ma saru li kiċ Kembri ħaj mur minn wara dar da Joseph Muscat jiftijem mal business illi defni sa tiġi jeżiljata u kważi ġifri għakenna xena fej għet tiġma tullu. Anyway, jabla interessanti għafna. U da qabel flima sena sa għreddi? Qabel da kollu ġifri 2016, le xin najt? 16? 15-16 ħaġej. Anyway, u d-dereġiet jena, insomma, u kienem d-xena, u kienem twila l-play, u marru fil-bid d-ġiet li jaqtaħħa, u jena marriċ, u jena marriċ, kienem daċxej tension, u spiċċa jaqtaħħa, kħiċċa l-attriċi, u dikemmek bdiet daċxej tension, u ġilet ma' wejn, u bdiet l-unġiblek l-polizija, ġiblek l-polizija, bdiet najdlu l-emma, għatu f-vintax, ġiblu l-polizija, ġiblu l-polizija għalfej. Bjek jitħol fil-teatru, kienem ċaġek, u l-għada, mort il-teatru jena u nara l-polizija, mal-bib tal-Manuel. Et il-Madonna ġabu jen. U et mur preparajt il-kull ħadd et għajkun għaw kjas, s-sġej wejn u għafu pulizija. U bat nisma pu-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 pu. U kien il-pulizija għat jistenna l-banda ħataddi. Tal-tal ċism, konna panikjati kolla ġviri fulda minna li na ħataddi. Anyway, għaneddu tużaj. Imma bitturi u koll il-fattin. ħana id-dak, kienet iktar kwestjoni ta' punt ta' honor half sens ta' jiena kien id-dirġijena, u kena xina jidu għax, konna d-dirġijena f-softoj, kienem softoj kbir fil-play għabbil naħan irbaħ, kienet bat marja tajjeb, kien jumej għabbe ma niftħu jiena rittu għem. U Marriċ, però kienet ukoll frott il-viżjoni tagħna bdiet tinbidel, dak iż-żmien konna naħdmu fuq proġett ismu Staġun Teatru Malti, mbagħad baqgħet fuq u
illi jiena kont nemmen li kellu valuri li tuża awturi ġodda, tuża nis tiġib sinopsi għan proċess, l-mur ġunata tjamen ħafna affarijiet u stess, u jena daġi, ma konċ naqbel ma kif mbagħad beda jirraġunaw, jiena nemmen li Mario in film and television sa tajati naqra Malta, ħafna jenqas fit-teatru, ġvi teatru ta' Mario film ma jaġobnix. Nemmen li ma jaġobnix, mux ħana nitkellem fuq il-persuna, fuq il-prodotti, ma għandu play tajba mens, ġi play kittib għandu kienżen, naħseb li għahda minn laqwa plays l-għanna bil-Malti, Sulari fuq strada stretta. Li għahda? Sulari fuq strada stretta. Ja kummedja vera tajba, jena kont fija, vera naħseb li għahda play tajba. Pero il-bqija teatru tijaw najmina Mario telaq minnaw. Raġaġi minna liħ l-teatru, għadu teatru li kena fil-late 70s, 80s, film tiġbiri, mdeklat. Għamme zmin kien jisman man bat. Ma iġbiri taħni l-opportunitajt anka fil-film, uħdimna fil-imkien, ma naqblux. Ma naqblux pala karattru, għax jena mbat ek fil-teatru naf li inti tifem min daqsek u tifem daqsek, iġbiri l-arroganza. Jena, I can handle arrogance, fil-sens jek ħammur inkellem l-Quentin Tarantino jkun arroganti, mi għaj fakin għalla Quentin Tarantino, għandu daċe. Imma mux ħammur inkellem l-ċikku, għetikellimni fil-film u jkun arroganti, mi għaj mbat fil-sens ta' dik, għan iċitaħiċ. So, bimna ma qot nidħol f'dettalji, ma naqblux fuq varji affarijiet, fuq minn politika, minn kif wieħed jitratta l-attur, minn kif wieħed jitratta d-direttur, minn kif wieħed. Ma naqblux fuq ħafna affarijiet. L-istil ta'. Sta tgħid l-istil. Ta' mġiba. Naħseb mertaħ. Mela, qabel ma nara. Ta' vera, bro. Għandek xi ħaġa xi żdid. Le, skużawni jak ħattilkom rasku. Namlu l-biss. Le, għanzi, ħat pjaċina jmin nispera li jmin li t-teatru. Bro, il-play, għaxa għaxa ma nafux jak rux il-play ħat kun ħarġet qabel, jow wara dal-podcast, jow waqt il-podcast. Il-play ta' Drago, ma nafux fejħan kunu għedin li ma għaja play interessanti ħafna differenti mis-soltu l-na mela xija monologu. Allora memx dak il-komod. Monologu. Monologu in conversation ma ħafna affarijiet. Ġviet nużaw sound recording visuals, hemm Charlie Kawki fit-team. Charlie Kawki minn hom? Charlie Kawki hija Mara. Hija Mara hija artista audiovisuals tagħmel films dokumentarju hekk. Qed nieħu pjaċira minn il-karattru ta' Tony l-Ingilterra, Maltese in London, xi ħadd mill-belt illi sar. Wieħed mill-leġendi ta' snooker, tieħu pjaċir tagħmel teatru li għandu dak it-tip ta' ruħ. Sem nista' ngħidlek at this point għax għadni fil-proċess bħalissa. Jien ikun hemm niġi nara, mbagħad ngħidlek x'naħseb. Grazzi tali kont Mara men. Vera ma konċ nobsor li inti daqstant enerġetiku. Ma tatix dik l-impressjon, u inti għax inti m'intix daqshekk front-facing, allura inti dejjem speċi narak s-sult u tkun issa qed tokkupa dal-ispazju fejn qed tosserva naqra lil kulħadd u għajla smajtek titkellem naħseb fil-verità. Fimni saqs il-mara tiegħi għedek ngħid ħafna, ġifieri jiddependi fil-kuntest li rajtni. Ma napprezza ħafna li tajt ukoll vuċi lill-prattikant fil-ħamnaħa fil-teatru ek, li forse mux mainstream u film u television raktar ma imma, grazzi kontent ħafna li ġejt mela, qabel ma naqqu nfakkarkom il-sosten tal-patruni tagħna huwa wieħed indispensabbli għal daqstant minħeġġiġkom jekk tixtiequ li xogħlijiet bħal podcast u l-ħwejjeġ kollha l-oħrajn li qegħdin nagħmlu fil-futur qarib bħal bdew nagħmlu anka l-avvenimenti, speċa inaqdu ma' din il-komunità llum għandna wħud hawnhekk magħna li baqgħu magħna mill-bidu sal-aħħar tat-taħdida ta' kemm erba' sigħat. U issa ħamorru nagħmlu l-ajsba jiġifieri fadlilna nofsi oħra hawnhekk. Każwali ta' faħħiel ostja. Patreon.com/John Mallia hemm saffi differenti ta' speċa kif wieħed jista' jkun patrun minn stilla leġendi champions u bros. Like, subscribe, etc. Grazzi wkoll lill-sponsors tagħna li wkoll jagħmlu dan kollu possibbli. Il-Browns, il-Seamless, il-Derek Meats, Free Hour Manux, EMS, Lavazza Tronics, Garmin, E-Cabs, Franks. U Kutriko,
like, subscribe, etc. Lejli tajib, guys. Ciao.